mux għadrednu nistaqsu kifu x'fatta u fejn. Il-Podcast tal-ġar! Il-Podcast tal-ġar! Mela, tlaqna? Merħba għal episodju ieħor tal-podcast illum fl-istudio miegħi. Għana l-Junior B, marruf ukoll bħala Brian Vella, jew Brian Vella marruf bħala Junior B. Ma Junior B se nitħattu dwar l-ewl tal-kultura rave f'Malta, il-bidu ta' drogi bħal l-ecstasy ukoll f'Malta, speċa kellem kultura sħiħa li jien għandi fascinazzjoni kbira biha. Apart minn hekk, Junior B huwa bniedem vera cool u tal-ostja u vera ħadd buzz. L-inser nafu l-biraħ u l-lum se nagħmlu dan il-podcast. Qabel ma nibdew nixtieq nirringrazzja lil dawk in-nies li jagħmlu dan il-podcast possibbli. Infakkarkom l-aqwa mod li tiżguraw dan il-podcast ikompli u li tagħtu sosten lil dan il-podcast huwa billi titlu patruni patreon.com/John Mallia jew nkella tamlu użu mill-prodotti u s-servizzi tal-azzjendi li jatuna l-appoġġ. U dawn l-azzjendi huma l-Maple, il-Hungry Hippie, il-Browns, Derek Meats, Garmin, Kutriko, E-Cabs, Oxford House, Vini e Capricci li tabbilħaxi u mejlu mort sandom għandhom ċina tal-bliħ. Ġu, isma. Kellhom dewquni whisky, Black Bull, xaġek. Ara stokjax. Ma, Vini e Capricci.com, it's a family run business, nits ta' zokkor, jafu xinu ma jamlu, xabab prizet, ġobnijiet u affarijiet insomma ta' din xorta kwalità olja mens, ġiviri għandhom reverenza kbira għad-dettal. U ma nis li verament jafu xat jamlu, vera kontent li qed nassoċja ruħi magħhom anke forsi ġibulna dak il-Black Bull. Ok, ma qabel ma nkomplu, patreon.com/John Mallia għart laqna jiena u Junior B. X'ħajtlek bro, Junior B, Brian? Brian. Ma d-dinja tafek Junior B. Fis-sens jenajdu l-udjenza iktar wisa tafek bħala Junior B. Imma fid-dinja nassumi li tfal ma jgħidulek Junior B. La, xej. X'jafu tfal fuq Junior B? Huma jgħidulu show and tell. Jiġifieri skola meta jagħmlu xi ħaġa jgħidula show and tell hekk tallimhom it-teacher. Allura jgħidu li paħta minn show and tell lejla u meta nurihom xi ħaġa fuq Facebook u hekk. Għalihom dik tfisser show and tell tfisser li tiegħek on stage u qed tagħmel xi ħaġa. Kemm għandu tiegħek? Għandi t-tifla 4 li jisimha Megan u t-tifel 7 li jismu Mason. T-tifel jħobb il-music, ġifieri t-tifla mhux daqshekk, it-tifla għandha kreattività differenti, iktar penċija, aktar kidba, fuq it-tifel moħħu fil-percussions, ġifieri meta jisma' sejjes. Okay. Ħali eżatt, ġifieri aktar mill-lirir, aktar ifittex sejjes. U inti percussive ħafna tħobbu dik id-daqqa. Imma it-tifel allura jefhem iktar milli sempliċement show and tell, naħseb ta' 7 snin jifhem li inti performer. Eżatt, jifhem li hemm sound oli, jifhem li hemm in-nies jisimgħu, jifhem li hemm l-equipment, ġifieri jibda jirraġuna xi tfisser li inti tkun fuq stage u d-doq. Ġifieri jinteressa ruħu ħafna, ġifieri meta intih headphones u intih xi music elettronika, jinteressa ruħu ħafna, ġifieri narħ intuit. U toġbu? Ħafna. Ġifieri il-mużika elettronika meta semma ħielu. Ħafna. Tappella l mal-ewwel. Iva, pereżempju l-mara tiegħi assolutament il-mużika elettronika ma tħobbix. Ġifieri fid-dar qegħdin jiena l-mara u żewġ tfal, it-tifla mhux ħażin, it-tifel gas down ta' vera ġifieri rid nara li meta jikber kif ħan ikkontrolla da t-tifel għaliex ħafna enerġija. ħafna. Aktar ma jkun hemm tempo u BPM u distortions, iktar irid, ġifieri. Irid, it-tifel irid. Mbagħad il-mara u t-tifla stili differenti, ġifieri kif għadna, ġifieri għalkemm it-tifla għandha for diġà turi idea differenti, tixbaħ ħafna lil mara fil-karattru. Fuq il-tifel jixbaħ ħafna lili, nara lili żejr. Nira l-verità. Qed iskanta kemm jiġbed għedda. Int kif kont bħala bniedem, narak bħala bniedem enerġetiku kreattiv, imma mhux imqareb. Le, pjuttost. Ardit, ma namaġlekx ardit pereżempju lilek. Jiena
forsi ħafna nies jgħidu ma kif jista' jkun, meta kont tifel veru kont mistim. Jiġifieri sakemm kont primarja u sekondarja kont inżomm lura fil-klassi, jiġifieri hekk hemm xi mistoqsija mit-teacher jiena mhux l-ewwel wieħed li ħanolli subajja. Assolutament kont mistim. Riservat, u għadni naqek ta' ġifieri mhux xi wieħed li nħobb nuri esaġerat. Però jkolli ngħid li d-DJing tani dik l-opportunità joħroġ monstru minn ġofija basikament, tatni l-konfidenza. Jiġifieri minn meta bdejt indoq isu ta' 15, 16 li ħriġ fil-pubbliku, hemmhekk il-karattru evolva, inbidel. Jiġifieri kont dak it-teenager tifel. Ġifieri inti tħossha di tranzizzjoni bejn inti qabel ma titla' fuq il-palk jew wara d-deks. U inti kif titla' fuq id-deks u mbagħad tħoss li daħal spiritu ġdid ġo fik. Għalax buzz. Nejlek il-vera tip ta' karattru fej iktar nesprimi ruħi bil-ħsejjes u bil-mużika milli bil-kitba per eżempju, u bil-klim. Ġvijek tgħid isma' għandek mood partikolari u t-tieni part tables anka waħdi ġo kamra, jew kella nisprija bil-kitba. Iktar nħossni konfidenti nisprija miha bil-mużika milli bil-kitba jew b'xi lirika bażikament. Interessanti li jatħares lejn mużika ta' ħaddieħor li inti tista' tinterpreta tal mod li jsir għalik lingwa. U ovvjament hemm proċess analitiku li jkun għaddej. Mela ħalabdu naqra dan il-fil għax interessanti ħafna. X'inhu il-proċess mentali mela tlajt fuq il-palk? Probabbli kien hemm xi ħadd ieħor idoq qablek. Sewwa. U inti qed tistudja naħseb l-atmosfera. Jew inti tidħol diġà taf eżatt ser iddoq. Id-DJing jevolvi. Jiġifieri hawn min jipprepara ruħu hawn min jkun spontanju. Jiena nħobb inkun spontanju għaliex billi tkun spontanju ħad toħroġ aħjar u nies iħossuk. Jiġifieri ovvjament ikolli idea x'krowd ħajkun hemm, x'atmosfera ħajkun hemm, però dak li nagħmlu dejjem spontanju qatt ma nippreparah. Inħossni iktar konfidenti f'dak li nagħmel. John, jekk inti toħroġ preparat, ħa toħroġ monotonu, jisek għandek robot qed jirrepeti dak li inti programmajt fih. Fuqt li jekk inti toħroġ spontanju ħa tagħmel dak il-mument. Ġifieri in-nies jindunaw meta inti sinċir. Jekk jien għandi mood ta' aggressjoni ta' nervi, jien żgur ħan nisprimija permezz tal-mużika tiegħi b'mod spontanju. Fuqt li għandi mood forsi iktar relax, ħan nisprimija wkoll. U tiskanta, in-nies jifmuha u jindunaw biha dik. Jiġifieri l-ispontanjità naħseb li hija importanti ħafna f'kollox, ta' ġifieri mhux fid-DJing biss. Taħseb li huwa dal-approċċ tiegħek li jikkontribwixxa għal kemm inti maħbub min-nies? Li isek tidħol fid-dialog, għax kif qed tispjegaħ kieli jien li binix DJ u qed nara minn barra, isek inti qed tidħol f'dialogu bejn dak li qed tħoss inti qed tinterpreta l-udjenza x'qiegħda tħossi u isu toħloq dan iż-żwieġ li huwa komunikazzjoni minn trekk għall-oħra minn bit għall-ieħor kważi. Ekku. Jiena niddejja nitkellem fuq in-nifsi, ġifieri preferi. Issa wieħed għandek lezzijat nisimgħu fuqek moħħok. Għandi siġu naqgħek, ġifieri nista' naqaf anki jew. Aħjar. In-nies nerġa' ngħid meta jarawk li inti tkun sinċir, li qed tkun naturali, il-kelma żgħat naħseb naturali. Ħajfmuk mill-ewwel, ġifieri ġili anka artist barrani, ninduna ngħid isma' da prepara ruħu jew da tkun wis mhux hu. Ġifieri il-persuna li tkun hemmhekk qed tkun qudiem in-nies, anka issa waqt li qed nitkellmu, ġifieri in-nies jindunaw meta inti qed tkun dak li inti jew dak li qed tipprova ma tkunx. Issa jekk forsi nies joħbuni għalhekk jew le ma nafx, ġifieri hawn min ma jħobbniex ukoll tab bħal koll, ġifieri ma nsax ngħid. Però inti fix-xena tiegħek u lejhem kulħadd tħobbok naħseb hija impossibbli u jekk tiġri naħseb qed tikdeb il-ħafna nies. Imma bla dubju inti popolari, ġifieri meta tħaddet ma' nies biex ngħidulhom li ġej, il-bieraħ sal-bieraħ kien hawn xi ħadd miegħi għawek ħabib tiegħu idoq mal-Acidulant. Acidulant, mal-Hayes. Nsejt x'ismu? Nil. Nil, naf. Le, daw bdew label flimkien insomma għadna nitkellmu isma' da ġej Junior u kulħadd kliem ta' kemm għandek din is-sensibilità. Sewwa. Mela, imma ejja naqbdu naqra l-ġrajja tiegħek bil-bidu spiex ta' inti ovvjament
l-avventura tiegħek isa bdiet ma l-avventura tal-dance music Malta. Ġifieri jiena llum f'dal podcast fil-fatt kif naħseb għatlek ma qasna fikattilek. Nixtieq nesplora l-istorja tad-dance music Malta permezz tal-istorja tal-biografija tiegħek u kif evolvejt int u xrajt u l-affarijiet li biex spjegajt li żewġ affarijiet li huma sorprendenti ħafna u ħanetlu fihom. Imma l-ġrajja tiegħek inti meta ddeċidejt isma' jiena DJ ħankun. Kif bdiet? Żgur li jiena ġejt influenzat minn Hija Desmond. Sewa. L-lumni ħafna nisja fuq. Hija Desmond kien 5 snin ikbar minni u kien wieħed minn nies li beda xena rejva u Malta. Ġifieri immaġina meta jiena kelli 10 years u kellu 15 kien ġa beda jesperimenta u jagħmel l-affarijiet. Li żgur li Desmond kien influenti ħafna fuqi. Infatti il-persuna li introduċini fil-mużika elettronika kien hija. Early 90s kien iġib il-kazett id-dar u jiena ta' melħalli kont noqgħod nismagħhom, dak iż-żmien kellna dawn l-stereos hi-fi id-dar Pioneer u kont noqgħod niplejja u mill-ewwel laqtitni mużika. Jiġifieri ħsejjes mill-ewwel rittomek bażikament. Minn hemmhekk bdejt nisma'. Ovvjament, mbagħad tibda tfittex. Żgur li dak iż-żmien ma kienx bħallum. Ġifieri d-dinja ta' dak iż-żmien ma kienx id-dinja tal-internet, illum faċilment bis-social media tkun taf xejn jiġri barra, qabel kienet ħafna iktar challenging. L-imsnin qed ngħidu wejvejor. Ara jiena bdejt nisma' bażikament il-music jisu 92, fin-92 bdejt nisma', fin-95 bdejt mbagħad indoq u late 95 early 96 risfru l-pubbliku. Okay, ġieli bejn 92 u 95 inti bdejt isek titrawem fix-xena u bdejt taraf xi jogħġbok. Ekku, ta' teenager li kont tibda tfittex il-linja tiegħek mod naturali bla ma taf. Bdejt li kif sir taf ċertu diski, dak iż-żmien konna naqraw magazines, kienu jiġu magazines li kienu ftit bħal Mixmec, DJ Magazine, konna noqogħdu naqraw jien xi 4 dilettanti oħra x'qed jiġri x'kienet l-opinjoni ta' ċertu kittieba u minn hemmhekk bdejna nieħdu idea. Jiġri biex tinforma ruħek kienet ħafna diffiċli, ħafna. Kemm fuq producers partikolari, kemm kif bdiet tevolvi x-xena internazzjonali u anke fuq productions li kienu qed joħorġu. Ġifieri kienet l-informazzjoni fjakka ħafna. Però jekk il-passjoni tiegħek tkun hemm tibda tinteressa ruħek. Teenager kont, bħal kull teenager inti jekk toġbok xi ħaġa tibda tara x'inhu jiġri u tibda. Taħseb li peress li kienu daqshekk skarsi, jiena ġej minn subculture bħalek, jiena ġej mill-hip hop u aħna kellna l-Vibe magazine li kien simili ħafna l-Mix Mag, DJ Magazine. DJ Magazine aħna konna nixtruħu wkoll. Għax kien ivarja ħafna. Għax kien ivarja ħafna. Imma dik l-iskarsizza għalija naħseb kienet tagħmlu iktar ta' teżor, ġir meta inti wasal fl-aħħar is-CD tal-metid menilek tistenni xi 3 xhur f'idejk. Hija ħafna differenti minn x'ħan nisma' llum. U tikteb biex ta' scarcity breeds value, kind of. Infatti għadni niftakar l-eċitament li kien ikolli dak iż-żmien, torna l-vinyls, tiġi fi kaxxa bil-vinyls, llum ngħidu l-moda hija l-wax. U tismaħħa d-dar. Dak leġitament, ġvinti bid-DHL ħatara meta tasal xi ġimgħatejn tliet ġimgħat wara, issa ħalli blajt kan enta ġifi kont nixtri xi 10 u forsi xi 2 minnhom jogħġbuni għaliex tkun taħseb illi d-diska tevolvi b'tali mod u ma tkunx is-sil tiegħek. Meta bdejt tixtri l-vinyl, għax naħseb ma bdejtx bil-vinyl, nimmaġina. Le bdejt bil-vinyls mill-ewwel. Bdejt bil-vinyl. Bil-vinyls. Bażikament bdejt nisma' music bit-tej il-kazett. Imma jiena biex indoq bil-vinyls, konna ndoq bil-vinyls dak iż-żmien, għandna lowt assolutament. Kemm kien hemm x'perjodu kien hemm x'perjodu ta' żmien kien hemm bejn il-mument li jaraft li jisma' jiena vera toġobni id-dance music u li inti ħadkun DJ. Kemm kien hemm żmien? Kif għad l-ewwel xi 92 bdejt nisma' l-ewwel kazett, 95 bdejt iddoq, ġifieri kemm 3 snin. Dawk l-ewwel 3 snin kont qed tisma' fuq il-kazett. Ekku. Probabbli wkoll taraf naqra l-kultura tal-moda x'inhi u daw speċjal l-affarijiet anċellari kollha mbagħad fin-95. U l-bieraħ tlula meta kien il-bieraħ tlula l-tajna jiena inti għall-kafè. It-tnejn tajrin, bro. Bejwet u xi darba del-ġimgħa jena inti l-tqajna. Konna wisq marbin żalmen. Ejja naħseb hemm xi memory bank li qafasna delete u ma nafux fejn mar. Imma, kont tispjegali kif tagħmel kif kont tixtri l-vinyl, meta kont tiċċempel. Le di kienet illum titħaq anke tgħidha għax ċertu nies li għadhom jitlu fix-xena jisaqsu ħafna tiskanta u meta tgħidha tad-daħ. Ovvjament dak iż-żmien
Malta ma kienx hawn ħwienet, kien hawn ħwienet però ma kienu ġaqsek fuq il-mużika elettronika kif kont jiena, ġifieri ma kien hawn xejn fil-verità. Li konna nagħmlu kif għad kont naqra l-magazines, u mbagħad kienu kien hemm xi riklam ta' xi record shop ġo Ġermanja jew ġo l-Ingilterra, iċċempel tuħu idea mit-telefonata, tintroduċi ruħek ma' dal-persuna biex ovvjament inti tibni relazzjoni, forsi jibdew jibgħatulek naqa' diski kif tixtieq int, eċetera, u minn hemmhekk tuħu idea. Jien kont lawk ukoll li hija kien isifra ħafna fuq business. Imma kont spjegajt li wkoll li fuq it-telefon daw kienu jgħodu jisammawlek is-songs. Żgur kienu jisammaw li songs, mbagħad tibgħat fax u jtuk li ġavuta bil-fax, ġizmin kollox fax, u kif għadlek ġiri kont ġib 10, 15, 9, u għajt li iktar minn 3 kwarti ma kienu xjoġbuni. Infatti il-garax fuq il-raff għandi vizibilju ta' findings li għatma daqqid. Dak iż-żmien ħafna. Għax l-internet ġi late 90s u għalin għasin l-ewwel li bdejt nuża l-internet sew jisu li 98. Kien hemm Napster dak iż-żmien? Il-Napster mela kien hemm il-Napster. 98 beda Napster kellna? Naħseb kien ġar il-Napster iwa ta'. Naħseb. Xi ġimma biex tinżel diska Ekku. Però still konna għadna bil-vinyls. Le, ma Napster konna nżawh biex tisma' song, oġbitek, tajta ħemera ħanġib l-album. Konna terġa' Napster ġir wara d-dial-up jekk min jista' jeżbal. Ma nafx men, ma nafx. Dak il-memory bank reġa. Żgur. Id-dial-up niftakar però ċertu dettali kemm kont inġel il-missieri jidaj. Ovvjament konna nxallu wara s-sitta, il-kos kienu jkunu orħos, un bat inti tagħmel dial-up dak il-ħos srambek, kien joġobni by the way. Żgur għalik. Dak il-ħos kien għadu dak niftakru mbagħad, ħos bħal dak. U tħalli lejl biex ninsel diska. Mhux hekk. Sakemm ma jaqtalekx. U terġa' tidher? Napster fin-1999. L-ewwel dial-up fin-1979, imma ovvjament Malta daħal ħafna wara mis-sena. Xi 96 naħseb. Ma niftakarx meta daħal Malta. Min kien jipprovdi l-ewwel dial-up Malta? Tal-Malta kom kien? Dak il-mike mit fi qalbi. Il-Maltanet, il-kumpanija kienet Maltanet jista' jkun? Maltanet hija. Kienna emails Maltanet.net. U kien hemm Lonvol. L-ewwel hekk min sesba kienet il-Maltanet u mbagħad Lonvol. Ekku, jekk jidhirli. Anka jien ġifieri x'tantu bi corrected, Mela, 1995 inti deċidejt li inti ħassir DJ protagonist fi xena, mux sempliciment segwaċi fi xena ma ħatkun to a point protagonist. Kif għadlek dak iż-żmien DJ ma kienx popolari daqshekk, jiġifieri tara kif evolvit x-xena ta' DJing mod differenti ħafna. Jekk tmur lura, DJ beda fis-70s. Aħna aktar ma jgħidu DJ naħseb kien iktar preżentatur għax kien jiffejdja jbaxxi u jolli diska fuq il-majku jippreżenta l-nies. Tanti li dak iż-żmien fl-era ta' discos. In-nies kienu jkunu ġo dance floor darhom ituħ li DJ, ġifieri DJ ma kienx daqshekk protagonista, biex probabbli kont issaqsi nies dak iż-żmien il-miss ma' DJ qas kien ikunu graf. Ġifieri kien iktar broadcaster jew preżentatur. It-teknika vera ta' DJ kif nafu llum, anzi kienet iktar rom illum, bdiet fil-veta fl-80s mill-Amerika. Sa mid-90s, DJ kien għadu mux daqsek star, ma kienx daqsek kummerċjalizzat, pero beda jikber. Ġveri, ġi iktar business fil-late 90s. Ġveri, as such, kemm jina u kemm tal-età tiegħi lokalment u anka barra minn Malta, ma naħsibx li tħanna fid-DJing biex inkunu daqsek popolari u biex insiru sinjuri u biex nagħmlu flus, għax ma kienitx realtà mhux bħalhom bla dubju. X'kien allura għalfej? Bla dubju l-passjoni, ġifieri anke sħabi l-Maltin ta' dak iż-żmien, il-passjoni kienet. Il-passjoni kollok tiddiskrivini, x'inhi dik. Ara, il-fatt ħanibdew hekk, il-fatt li kienet xi ħaġa ġdida l-Malta, għalija kienet ġiġat interessani. Ġifieri dak iż-żmien ix-xena kienet kompletament fil-bidu tagħha. Mela jekk jiena rrid nisma' xi ħaġa tekno li kienet xi ħaġa ġdida, kelma tekno ma kienux jafu għax xi tfisser in-nies. Laqas il-kelma rave house kien għadu kollu ġdid, jew trance. Allora, kelli kurzita ta' teenager li kont, rrit nara xini dil-imbirka mużika. L-ewwel darba li mbagħad rajt set turntables kien ġoħanut partikolari jismu Megatech, m'għadux jeżisti, Gwarda Manġa. Tista' tgħid kien l-ewwel ħanut
illi kien jippromuovi il-mużika elettronika. Kien ikollu ftit vinyls ukoll u hemmhekk kienu kun hemm ħafna teenagers bħali jaraw x'inhu jiġri. U bdejt b'kombinazzjoni għaliex kien hemm persuna partikolari dejjem influenzat minn hija Desmond, kif għadna l-ewwel. Ja, fuq Desmond ħanitkellmu naqra mhux ħażin għax kien pjuttost figura influenti ħafna fil-perkors tal. Ma naqbdu lill-parti u mbagħad. Ekku, u mbagħad dal-persuna ħalla l-vinyls hemmhekk u hemmhekk fejn l-ewwel darba bdejt nesperimenta jiena. Jiġifieri u bdejt nilab l-equipment u l-vinyls u nara x'in jiġru u da kollu. Jiġifieri dik kienet it-trasformazzjoni tiegħi b'kombinazzjoni għaliex għax kien hemm persuna ħalla basket diski. Mela minn persuna d-dar u mitweżaq biex imbaxxilu għallak fil-ħam. U missieri jgħid li dejjem ħataqla l-inkwiet bl-Stina Kazets. Daqqa waħda rajt dan turntables, rajt daw il-vinyls u bdejt nara x-Stina taqbad dil-arti ta' DJing bażikament. Il-turntables kienu 12 tens? Techniques. 12 tens? Eżatt, naħseb. Jew 1200s. Ġona tistaqsini s-saqsiji provodi. Naħseb. Sigrit li dwari ma jafat, jiena kelli l-ħolma nsir DJ ma kont tal-ħarab. Il-punt li hip-hop, però naħseb. Fil-hip-hop, iktar scratching u hekk. Le, kont imur daw il-parties u hekk ta' innaf kun hemm xi tifla li kollha xi xeba flus u d-dedi jagħmilha party u jikru turntables u konna mmorru jien u Andrea Selvaġġi u kien ikollna basket mimli vinyl u hekk. Imma jien tant kont nibda nibbażja bil-mużika, kont ninsa li għallet naqleb it-track, bro. Allura sirt vera tajjeb fuq il-mic. U minn hemmhekk jiġri l-affezzjoni tiegħi għall-MCing minn hemmhekk bdiet għax tant kont naża u ninsa bl-ADHD. Li mbagħad kont noqgħod nimla, n-nies jitqu u whatever, qed tifhem kważi ssir stand-up routine sakemm qed inbiddel bħala minkejja li kienet jiġifieri s-sena ta' DJ toġobni ħafna kont semmejtlek dak il-film aħna konna fissati fuq dak Juice. Juice, xi darba raħ l-ewwel 5 minuti ta' Juice, l-intro ta' film. Għatli kien bbażat iktar fuq scratching u ġek? Fuq scratching isu live sampling u fuq daw id-DJ battles. Ma nafx qatt mor tara daw id-DJ battles tal-hip-hop. Kienu jsiru ħafna. Għadhom isiru? Għadhom. DMCs aħna konna ngħidulhom, ma nafx hekk għadhom xi DMCs jemnu. Bekk insomma niftakar 12 tens u hekk, u mbagħad ħarġu l-Vestex, ma niftakarx il-Vestex. Turntables, il-Vestex. Insomma, men, qed intellef mill-istorja tiegħek, mela, okej, ġifieri kont qiegħed dal-ħanud, gwarda manġa u hemmhekk bdejt tesperimenta u tesplora, bdejt probabbli tieħu baż kbir. Dak il-kontroll li jkollok ostjan. Le, DJing fil-istil tagħna tal-li joġobni għaddu sal-lum għalhekk il-passjoni qed tħossha għalieq għalija personali. Hija dik l-art li tik ċans tesprimi ruħek bil-modi tiegħek. Issa jista' jħobbuk in-nies, jista' ma jħobbukx, però bil-mod tiegħek. Ġifieri inti, id-DJing huwa inti, kif taf inti, għalija m'hemm l-ebda regola kif tippreżenta ruħek jew kif tippreżenta dak li tħobb. U dik għalija personali kienet tatni libertà. Jien minn dejjem kont ribelluż, ġifieri ta' dik l-età maġ ta' 15 years old, kont ribelluż għall-aħħar. U hemmhekk sibt fejn jiena nista' noħroġ il-karattru tiegħi. U għadni jek sal-lum, bazzikament ta' 43. Ma reċi kun pedantiku, ma nishtiq speċa li narfu ftit mid-definizzjonijiet, għax nitkellmu fuq rave culture, nitkellmu fuq mużika elettronika dance, u għet nitkellmu fuq, ma tkellimniex imma inti naf li inti liktar metla ta' techno li huma kif evolve. Il-rave, għax jina rave niftakar l-oħti ta' il-rave biex ta' kellhom daw il-kasset sek ta' rave li kienu tipo għal-jom dak kien rave. Ma nafx għalik ux l-istess, jew jekk inti tifhem xi ħaġa differenti. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Tittara minn fejn beda kollox, ġifieri tittara minn fejn bdiet il-mużika elettronika u kif evolvit. Ġifieri tant l-affarijiet għaġlu li mbagħad kibru b'tali li mbagħad infetħu għal rashom. Tajb li ngħidu l-mużika elettronika nibdew hekk bdiet fost l-ewwel nies kienu pereżempju Kraftwerk. Daw kienu 4 inġiniera Ġermaniżi li kienu joħolqu l-equipment huma stess. U daw late 60s bdew jagħmlu ħsejjes elettroniċi, fl-era tad-Doors, fl-era tal-Beatles, ta' Jimi Hendrix. Daw in-nies kienu bdew jesperimentaw. Infatti jekk tfittex fuq YouTube
l-ewwel konsert li għamlu xi 71-72 jidilli ġew Munich. Daw taw performance kompletament 100% elettronika tal-konċert ġo sala u n-nies kulħadd taħares qed jipprova jifhem x'inhu jiġri. Dak kien tista' tgħid l-ewwel performance kien hemm nies wkoll bħal iktar tard Michel Jarre, Giorgio Moroder li kien joħroġ ukoll soundtracks bħal Midnight Express pereżempju iktar tard. Hemmhekk l-affarijiet bdew jevolvu. Fis-70s mbagħad bdiet l-era tad-disco, grazzi wkoll għal dal-synthesizers. Hemmhekk id-disco beda DJ fejn kien jippreżenta ruħu kif għadna l-ewwel id-DJ in-nies jituħ darhom u kien iktar fuq majku jtella u jbaxxi id-diski. Fl-80s mbagħad il-pop tal-80s bażikament daħħal ħafna aktar elettronika fej tajb li ngħidu wkoll fis-70s kellek pereżempju Pink Floyd li kienu daħlu ħafna elementi ta' ħsejjes elettroniċi. Jiġifieri is-70s kien hemm bidliet kbar grazzi għal dawn in-nies u ħafna oħrajn. Fl-80s mbagħad kellek nies bħal Depeche Mode li n-neopop ta' dak iż-żmien kien ħareġ u out. U mbagħad fl-80s, late 80s, bedaw joħorġu daw il-subcultures. Speċjalment il-bidu tagħhom kienu ġo l-Amerika. Kellek per eżempju ġo Chicago, fejn hemmhekk bdiet il-mużika house, però kien kollox underground xejn organizzat. Kellek imbagħad Detroit per eżempju, fejn bdiet tista' tgħid aħna llum ngħidula l-mużika techno. Mela inti hemmhekk ara x'influenzi kellek. New York kif qatt inti naħseb kien hemm iktar element ta' hip hop ukoll. New York għandek il-ħab ta' 80s, early mid-80s kellek l-avvent tal-hip hop tas-sampling u simili ħafna li qed tajt inti ta' xejn organizzat kollox street parties. Bażikament id-DJ kif nafu ħafna fil-hip hop kien xogħlu jsib il-breakbeat ta' meta jkun hemm pereżempju diska funk u jsib il-breakbeat tagħha li tkun 4 jew 8 bars. Ikollu żewġ kopji tagħha u joqgħod 8 bars fuq turntable, iwaqqaf 8 bars fuq turntable l-oħra, jerġa' jistar u r-rapper jirrapja fuqha mbagħad minn hemmhekk ħareġ is-sampling u mbagħad speċa tieħed għal livelli oħrajn. Ma nafx intix familjari ma' Rick Rubin. Rick Rubin huwa producer, da producer produċa lil kulħadd minn Run DMC LL Cool J, Immanka, Linkin Park, System of a Down, Johnny Cash, dan producer imma kbir guru. U li mbagħad jiena nħoss qabad dak li kien l-essenza tad-DJ hip hop u rnexxielu jitfgħu into a production irrekordjata. Ma hekk dal-mod organiku li qed tajt inti ġifieri. Kollox underground, ġifieri mbagħad kienu jsiru events dak iż-żmien ġo postijiet mhux liċenzjati u l-affarijiet bdew evolvu. Sadantant daħlet fl-Ewropa, bdiet ix-xena l-Ingliżi jgħidula acid house, dat insemmu late 80s, early 90s, ġifieri dal-element tal-house b'ħafna acid, minn hemmhekk imbagħad ħarġet il-smile, dak il-smile tal-acid face, dak l-isfar, u minn hemmhekk imbagħad bdew jevolvu drogi wkoll, ġifieri hemmhekk esplodit l-ecstasy wkoll. Ġifieri l-MDMA pur dak iż-żmien, ġifieri bl-amment bdiet tintuża bl-amment. Infatti il-medja Ingliża dak iż-żmien disan kienu jagħmlu artikli isma' qed jiġri xi ħaġa daħlet kultura ġdida, diħat intilef il-kontroll tagħha xi fuq YouTube issib ħafna intervisti u dawek allarmanti. L-aħħar tokki tas-soċjetà. Di kienet culture shock kompletament. Kompletament kienet culture shock. F'dawk iż-żminijiet, ġifieri qed insemmu early 90s, qed ngħidu 91-92, hawn Malta bdew deħlin dawn l-events. Kienu jgħidulhom sim parties. Niskon nismagħhom jgħidu daw l-leġġendari sim parties. Ekku, ġifieri kien sar wieħed Marsal Fornawdex, kien sar wieħed il-Busket Malta wkoll waħdiet. L-istess kienu bej klik hekk ta' nies, kulħadd mandra ġifieri sim parties għalhekk għax kien ikun hemm naqta' ħwid mhux ħażin. Jien ma konx preżenti x'kont għadni żejjed. Kont għadek xkejk, 92 inti kellek? 13. Imma tinsix hija kien fix-xena allura kont naf, jiena hija kienna konna jisnaħ bib. Aħuk kien ġili attenda dal-parties? Żgur. Kien kun preżenti ma' sħabu, ovvjament hija kien 5 snin kbar minni. Tu għalek xi żewġ ġrajietek dwar dawn l-affarijiet? Nies libsin ta' xkora, ta' tiġiġ pereżempju, ġifieri dam. Xubbat għalek ġirrejf, kienet sens ta' libertà kbira. U jiena naħseb kif għadna dakinhar ġol meta ltqajna u bjaħt lura.
kif il-hippies evolvew wara l-gwerra tal-Vjetnam inħossin u ħassew dak is-sens ta' libertà u ta' espressjoni, nemmen li xjena ta' rejf u mbagħad wara l-waqa tal-ħajta Berlin ġara l-istess fl-Ewropa. Ġek tara politikament kif evolvit l-Ewropa, anka Malta kif evolvit, u kif il-mużika elettronika imxiet parem bassuma dan. L-affarijiet ġrew fl-imkien. Malta l-istess, ġviri, tiftakar inti sal-80s Malta kienet pajjiż magħluq kompletament. Fin-90s mbagħad f'daqqa waħda l-ekonomija nfetħet, Malta nfetħet għad-dinja u tiskanta kemm iż-żgħażagħ aħna dak iż-żmien ħassejna dak is-sens ta' libertà u dak is-sens ta' libertà n-nies setgħu jispruh f'daw il-parties li mbagħad bdew jiġu organizzati. Is-sens ta' mużika qawwija, is-sens ta' storbju, is-sens ta' sfafar kulħadd iżaffar, ta' xar bliċ jagħti xal taħt il-UV, kuluri, jiġifieri kulħadd libes l-orange, silver, li ġi libsu tbielet, jiġifieri kompletament id-dinja nqelbet ta' taħt fuq. Isna għasafar li f'daqqa waħda ħarġuna mill-gaġġa u rridna nesploraw kollox possibbli. Jinġej minn dik il-ġenerazzjoni fej ħassejna fejn nisprimew ruħna. Għax dak iż-żmien Paġvil kien ġab beda, ġifieri Paġvil beda jisu mid-80s, late 80s, 90s kien laħaq ċertu boom. Però fil-waqt li kellek Paġvil kollox regolizzat, jekk tidħol access dak iż-żmien ma jistax ikollok misluta, kien hemm ċertu regoli. Ġifieri għalkemm Paġvil ta' dik il-naqa libertà, ġifieri kien hemm dik l-erja fejn iż-żgħażagħ ta' dak iż-żmien stajna nieħdu pjaċir, xorta kien hemm ir-regoli. Ir-rejf ta' dik l-opportunità fejn regoli ma kienx hemm. Inti ġast organizzajt, hemm mużika qawwija, storbju sħiħ u jekk titbes ta' mar il-bes ta' mar, jekk mara tilbes braw għal sitta taħt, tilbes braw għal sitta taħt, ħadd mu ħajitħaq jekk għaj jishtiq jesprimu ruħu, jista' jesprimu ruħu, xkon għadna soċieta magħluqa wisfina nfusna. Kemm kienu jkunu kbar dawn l-avvenimenti? Daw sin parties, per eżempju, għandek idea kemm kienu jattendu? Sin parties ftit mijiet. Ftit mijiet. Ftit mijiet. Fil-waqt 300 ruħ. Xaħġek minn l-informazzjoni naf. Fil-waqt jien l-ewwel party li tlajt sew mbagħad fil-95 kien għamel party hija Papaj Village Awwissu ta' 1995 u hemmhekk fejn telgħu ħafna nies hemmhekk 95 naħseb is-sena fejn l-affarijiet bdew jiġu aktar mod organizzat u jitelgħu aktar nies għalihom. Jiġifieri ovvjament kien hemm promoters oħra, ġifieri kun kienu 3-4 ġew kollha ħbib ta' xulxin. Pereżempju ta' Papaj Village ħareġ flyer, il-flyer kien biċċa kartuna, għaddi niftakar nagħmluhom kellna xafra kbira u naqtaw dal-kartun hekk, jiġifieri kienet ħafna, sempliċi ħafna. U kien sar hemmhekk fil-bajja u kienu jekk min se jisbar kien hemm xi 500 ruħ faċilment. F'dan il-punt l-ecstasy kemm kienet faċli li ssib ecstasy? Kienet faċli, jiġifieri kienet daħlet kważi mhux ħanajlek mainstream, imma kulħadd kellu aċċess, min irid ikollu aċċess għall-ecstasy. Kienet. U kemm tarhom il-fatt li x-xena kibret u l-aċċess għall-ecstasy kienet jikber ukoll. Biex ta' kienet waħda ġib l-oħra biex ta' għaxaw demand mela ħajkollna aktar ecstasy, jew ix-xena tikber għax l-ecstasy tagħmel il-mużika terġa' iktar qawwija. Il-verità kif kienet jiġri barra minn Malta. Ġifieri x-xena bdiet tikber u d-domanda tal-ecstasy bdiet tikber. Il-peer pressure dejjem ħajkun hemm. Ġifieri jekk inti tlajt dik hija l-verità, jekk inti tlajt l-ewwel darba u inti tlajt forsi ma' grupp ta' żgħażagħ li kienu ġiġa telgħu żewġ events oħra, inti ħad influenzat jekk huma sperimentaw magħha l-ħaġa. Speċjalment jekk ħadu bbalz talla u ma jistgħux jifqu jagħmlu xi ġimagħtej ma jistgħux jifqu għedu. Ekku, ġifieri għaxa anka l-ecstasy, ġifieri kienet droga li tat l-opportunità ta' żgħażagħ jesprimi ruħhom bla ma jistħu. Dik hija l-verità, ġifieri għalhekk nemmen illi il-politika u s-soċjetà kif tevolvi l-istess ukoll il-mużika. Ġifieri tittara l-kuntest tagħha differenti mill-lum ġol. Ġifieri llum ngħixu f'soċjetà miftuħa. U kif qed tiddeskrivi inti biex ta' kien hemm l-Ewropa u b'konsegwenza Malta li konna magħluqin ħafna anke kif kienet l-ekonomija l-aħħar darba bdejna ngħidu anke biex iġibna Twix jew Colgate trid tiddim id-dwana tibbrajbi għal dak u ieħor. Titħallif li xkun whisky għal ta' dwana. U f'daqqa waħda inti ftaħt kollox. U hemm sens enormi ta' esplorazzjoni u dik l-esplorazzjoni mhux biss barra mill-bniedem u anke f'moħħu ġifieri inti f'daqqa waħda tista' tisplora dimensjonijiet f'moħħok bid-drogi.
li hija esperjenza kbira u qawwija ħafna. Meta partikolarment meta tkun ġdida għal kulħadd. Ġifieri da m'hawnx ecstasy, mhux bħalna llum il-ġurnata jenna jekk iż-żgħażagħ jagħmlu l-ecstasy llum il-ġurnata kien hemm il-ġenerazzjoni ta' qabelhom bejwet ieħor jafu x'qed jistennew inti ma tafx qed tistenna men inti tibla primla f'daqqa waħda qiegħed. Somma jista' narreklama l-ecstasy hawnhekk. There's downsides, kids, do not try this shit at home. Mela, fejn konna. Tajb li ngħidu li daw John fi waqt li s-soċjetà kienet magħluqa. Titiħol kafe, kafe? Jek joġbok iju, għadnuħu bazz, jek. Thank you, għadnuħu pjaġir. Għandek enerġija tajba, bro, għandek enerġija tajba. Dak iżmini, anka l-komunità gay, seta toħroġ. Ġiri, sajr li najtis, li tajtin di gay, kont tibza. Sekkina u ignoranza fil-pajis, domna ta' bħala pajis biex jaċċettajna, daw l-affarijiet, imma daw l-events ta' u ċans. Il-komunità gay, per eżempju, toħroġ u tuħu pjaċir u titħallat ma' nies oħra u ħadd ma jiskandalizza ruħu. Issa ġifieri fil-komunità tagħkom kienu jsibu l-ken il-gays. Bla dubju. Għax ma kontux judgmental. Naqas xejn. Mhux qed ngħid ma kienx hemm nies li forsi anka huma żgħażagħ ħassew ċertu differenza li isma' paċ ma ssibix di, jew ommi u missieri għalmuni differenti, jew il-mużew għalu li affarijiet differenti milli qed nara, jew l-iskola. Jiġifieri kien hemm nies anke jiena ta' tifel li kont fil-li jiena kelli ċertu stampa ta' ċertu affarijiet, meta jiena dħalt f'dak l-istorbju bdejt nara persuna pereżempju għajn eħlaw u ħalqu naħa l-oħra ma' weġ ganċ ġoli speakers. Tipo, l-astja. Kif ġabitu da? Kif interpretajta dik għax meta tara minn barra vera mhijiex xi ħaġa sabiħa, in-nies fuq l-ecstasy huma vera koroħ. Infatti naħseb illum għalhekk anke drogi nbidlu għaliex. Għax soċjalment ma tantx ħatabbi buċek isu cash register. U dik tirrifletti kif naħseb jaħsbu għan illum. Qabel ħadd ma kien jimportaħ kif jidher, ngħidu l-verità. Ġifieri qabel kont mur anke festival biċċa flok jintempesti bżonn u ħriġ. Illum naħseb in-nies joqgħdu attenti iktar kif jidhru, ġifieri llum raġel ħobb imur ġoġim mhux qed ngħid li negattiva far from it mhux qed ngħid hekk. Imma l-image qabel ma ħsibx li kienet importanti daqs illum. Allora llum persuna mhux sa jiblalek u jidher ikraħ, jippreferi. Taw imma il-kultura tal-ecstasy għadha tipprevali u. Ma le mhux daqshekk. Naqset. Anka sħarix li għamlet il-karita suwek, il-coke splodita u Malta u ġifieri dik għal verità. Allura n-nies joqgħdu attenti iktar kif jidhru. Għalhekk qed nara differenza bejn illum u bej dak iż-żminijiet, mhux bl-ebda mod met ngħid qabel kien aħjar jew llum ħażin jew vice versa. Qed ngħid ġifieri l-kultura kif evolvit u nbidlet u n-nies l-istess kif inbidlu. Dak stija interessanti, missu jisir studju soċjoloġiku ta' Kif din il-kultura l-ewwel issawret u mbagħad evolvita x'di vera interessanti, din niftakarna aħna jekk ħammorru parti mhux ħatoqgħod tmur tagħmel xahar biex ta' jgħaddi għalik sieħbek biex qiegħed jekk qiegħed bil-flip-flop u bil-shorts tal-jeans battu tlajt. Infatti niftakar mbagħad forsi. It was all about the fun. Ekku. ħana ġena fi żmien ma tirrifletti li sens dak iż-żminijiet meta sar tribu ġo Barriera pereżempju, aħna konna nagħmlu tribu festival, kien sar ġo Barriera l-imqabba bejn l-imqabba Rendi. Maġa Barriera li kienet ftit qabel għadha tintuża, anzi sa 5 ijiem qabel kienet natfet mill-ħmieġ u li kien hemm. Daqshekk kienet sempliċi l-ħaġa. L-affarijiet jevolvu, ġifieri naħseb social media kellha affett illum kif in-nies jidhru u kif jilbsu u kollox. Interessanti. Mela, kemm doq mela fin-95 bdejt id-doq u dejt id-doq mal-għol fil-pubbliku, jew fin-95 dejt id-doq tipo dejt naf tiltaqgħu ġo garax, tiltaqgħu bejn il-ħbieb. Li ġara mbagħad ħija kien fetaħ l-ewwel ħanut tiegħu fil-business l-exit. Li kien is-Savoy. Jiġifieri hemmhekk li sess anke l-belt bdiet tinbidel, is-Savoy kien għadu cinema sa 1994, Savoy Arcade, Republic Street kien għadu cinema. Savoy kien cinema? Żgur. Ma tiftakrux ġon? Le, jena niftakar, Savoy niftakar, jena kont imur għal-ħanut ta' Hook, mbagħad kien hemm ħabta fetaħ il-country style,
Il-Countryside l-exit fuq. L-istess solar tiegħu. L-istess solar, U biex xi żewġ liri mant il-country style kienet tik ħobża, soppa u drink. Ġixliri. Ġixliri kienet din vera tajba. Illum il-ġurnata meta ntiem lura dawk it-tomijiet li kienu ġodda ħafna, kienu qed ninnular kienu sintetiċi ħafna. Imma niftakarni il-country style għandħu kont imur l-exit u mbagħad taħt kien hemm ħanut ieħor ta' kienu biħu il-ġinżijiet tal-Blue Bolt u Nike, il-Jagger. Il-Jagger, mela. Il-Jagger kien taħt net. Taħt net, ground floor. Mela, Jagger kien ukoll ma nizla, niftakar. Ma kol għalli għall-Embassy bis kien hemm jiena. L-Embassy kienet cinema. Niftakar, dik niftakar għal cinema. U Savoy l-istess. Is-Savoy sa' 94 kien cinema. Ġimmi Sirietna kien popolari ħafna. Jien il-ħaqtu ukoll kont biex waħda insomma nħokkelon għammek. Umma da insomma ġi arcade għal dak iż-żmien kien modern ħafna, Savoy kien xaġa ġdida, l-lum jek taraħ differenti ma' 95 kien shopping mall żgħir. Kien minn tal-bidu Malta tinsix. Kienet qed tevolvi, ġifieri kif għadna fil-li limitati l-wienet li kien hawn f'daqqa waħda bdew faqsu. U hemmhekk hija ħareġ bl-idea kien raħħa barra minn Malta u kien għamel DJ stand ġol exit. Kien għamel DJ stand fuq wara u hemmhekk kienet opportunità għalija u għal sħabi tfal ta' daw li aħna konna nħobbu dal-madof ta' ħsejjes biex ndoqqu nesperimentaw fil-pubbliku. U dik ġabet bidla kbira ħafna għaliex. Għax fil-waqt li aħna kellna l-opportunità ndoqqu f'dal-ħanut li by the way l-equipment kien għoli ħafna. Biex tarma pardex, turntables, anka l-lum biex huma classics u mixer, eccetera, kienet expensive ħafna ġod, ma kienx irħisa. Pero tatna l-opportunità aħna nesperimentaw u nisbdew saqsu wkoll. Dix mużika x'inhu dal-istorbju. U niftakar niġu snin twal, anka sa late 90s kienu ġu ħafna żgħażagħ is-sibt filgħodu joqogħdu hemm u jisimgħu dak id-DJ qed idoq hemmhekk. Ġifieri hija mela b'tal-imod tal-business biex iġib traffic lejl-ħanut. Ġifieri hija t-target tiegħu kienet li iżewweġ il-mużika mal-fashion dak iż-żmien. U rnexxielu. Imma il-mużika kienet diġà qed issir popolari. Dak iż-żmien bdiet issir popolari. Bdiet issir popolari. Ġifieri u ara fil-potenzjal. Ara fil-potenzjal. Bassar li di probabbli ħad kompli tikber. Bla dubju. Ġala darba bdiet tikber Malta. Barra, hemm ċans kbir tikber Malta. Allura hemmhekk kien opportunità bħala businessman u għamilha u rnexxiet. Infatti kien jippromowti wkoll il-partisti u taħat ieħor fil-waqt li n-nies qed jiġu jisimgħu diski u DJ tidoq speċjalment issib filgħodu kienu jixtru ticket. Mhux hekk. U kienu jattendu dak il-party li kien isir forsi xi wieħed fix-xahar u minn hemmhekk bdew l-affarijiet bdew jevolvu. Ħala ekosistema bażikament. Ekku. U waħda iġib l-oħra. Id-DJ se konna ndoqqu dak iż-żmien ġol ħanut, bdejna nikbru aħna wkoll u l-affarijiet bdew jevolvu. Ġifieri hija kellu influenza bla dubju kbira kemm biex jibdew id-DJs u anke biex tevolvi x-xena. Iġvi niftakar is-Savoy issib filgħodu x'jaba niesem fil-kurturi tal-exit u fuq barra, is-security jidgħidha li aħna nagħmlu xi storbju x'kien jinstema' isfelnet. Ovvjament ċertu ħienet ma kinux jieħdu pjaċir laqas li qed isir dal-istorbju kollu. L-affarijiet bdew jaġlu. Ġifieri u hemmhekk imbagħad bdew isiru l-affarijiet u bdejna 95 kellek xi 17-18 16. 16 95 kelli 16. Inti għadek 43 u issa, meta l-imsana twilid? 79. 79? Inti d-daqs uħti, 79, yeah. 79. Ora, 95 kellek 16. Ekku. Sewa. U bdejta li qed jaġlu l-affarijiet. Ġifieri bdejt id-doq f'daw il-parties ukoll, ġifieri party tipprattika fil-ħanut ta' Desmond. Eżatt, hija kien jagħmel il-parties għal kont indoq tiegħu. Ovvjament u kien wieħed mill-main promoters, ġifieri kienet exposure kbira għalija wkoll ovvjament, u hija kien jippromotjani bħal uħu iż-żejr. Kien jippromotjani. Għalhekk Junior B għax tipo uħu iż-żejr. Uħu Desmond iż-żejr dik proset. Għax Junior. Eżatt, dak iż-żmien ara uħu Desmond iż-żejr. Jiena dejjem kont id-delta hija ġifieri meta konna skola aħna sekondarja konna Mount Carmel College, illum saret Santa Elias tal-Karmelitani. Meta tħaltijina ħareġ ħija. Allora kulħadd, ara ħu Desmond iż-żejr, x'aħna bajdew qegħdin tlieta. Hija Kevin il-kbir, Desmond kien tan-nofs jiena żejr. U minn hemmhekk l-stage name ġien Brian iż-żejr, ħu Desmond iż-żejr, u ġiet Junior B għal Junior Brian insomma. Bażikament. Kellek laqmiet oħra parti Junior B ġil. Le ta' dejjem Junior B.
Ma għatma kellek stage name dejjem Junior B. Ekku, dejjem. Mbagħad ovvjament, bdiet ġejja competition, bdiet tajjeb li ngħidu, bdiet ix-xena tal-rave, bdiet tikber u bdiet tiġbed iż-żgħażagħ ta' dak iż-żmien. Kellek il-business ta' Paġville beda jara illi hemmhekk qed isir business b'saħħtu u minn hemmhekk bdiet ġejja l-friction. Mhux hekk. Ara kemm qed tiġbdulhom. Żgur. Milux il-post jgħid ritratt ta' parti li kien sar fi frar tal-96, dak li fuq. Dak li batlek fuq jiena. Dak kien sar ġo Paġville Villa Rosa Lukanda. Rassibux waħda dar-ritratt. Ekku, fuq il-pejx tiegħi qiegħda. Niżedin ġo l-pool, dak kien sar fi frar tal-96. U n-nies li kien hemm dakinhar naħseb kien hemm 600-700. Dak naħseb kien wieħed minn tal-bidu li l-affarijiet kabbarhom. U ġew iktar popolari. Ma kienx l-ewwel parti li daqqejt fih inti imma? Le. Però naħseb kien l-ewwel minn tal-bidu li vera ta' spinjatura l-affarijiet. Li kien parti. Li kien parti li kulħadd sar jaf bih u nies ġejjin u kulħadd irid it-tickets. Kien wieħed minn dawk li l-affarijiet vera ġilhom. Hemmhekk kien hemm żewġ DJs Ġermaniżi wkoll. Dak u qed ngħidu. Daku. X'bażu men nistija. Hemmhekk kulħadd qiegħed mandra, ġifieri. Immaġnu. Kulħadd. Tista' tkun modi. Kulħadd toqgħda. Hemmhekk dak il-parti kien jismu The Flight u naħseb kien wieħed mill-ewwel parti, sekk mhux l-ewwel li kien bil-flyer, flyer kolorit bil-karta, mhux kartuna, wieħed minn tal-bidu. Homemade, mort one stamperija. Stamperija proset, kien wieħed minn tal-bidu żgur u kien hemm żewġ DJs Ġermaniżi hemmhekk, qed tajb li ngħidu. Wieħed minnhom m'għadux magħna miskin, jiġifieri u kienu faqgħu kull mem u kien ħareġ tajjeb dal-parti. Dal-parti kien ġie magħluq imbagħad. Dal-parti l-kontat li waqfuh fis-satejta fil-għodu. Xi ħaġek. U tiftakarx kienet ir-raġuni għal waqfuh? Ħanejdlek, l-affarijiet kienu kif suppost. Però ma kienx hemm liċenzja ta' klabb. Ġifieri l-affarijiet ma kienux daqshekk organizzati bħallhom għaliex għax kien kollox ġdid għal Malta. Imma x'kien il-komunità tal-business ta' Paġville bdiet tara li daw it-tip ta' events qed jieħdu n-nies tefgħu il-pressjoni tagħhom biex ismara x'inhu jiġri daw mhux qed jagħmlu affarijiet bħalna u nbagħtu l-pulizija u l-pulizija rridu jagħlqu l-post. Imbagħad l-affarijiet ġew diskussi wara. Però kien ingħalaq dal-parti u għaddi niftakar in-nies kollha blu għax kien sar ġo indoor pool u l-pool kienet blu u tista' timmaġna. U wara nisajnihom il-frott l-arinx tuffieħ u hekk. Huma ħirġin? U kien parti mill-pjan da ġifieri? Kien parti mill-pjan. Li tuhom il-frott, għalfejn x'kien issib wara li tuhom il-frott? Għax ir-rejf dik li kellu sabiħ dak iż-żmien. Kien kollox ġej parti sa nagħmel differenti, sa nagħmel stramp. Mhux ġas mortis ma' DJ u daqshekk. Għax liżu li kelma tantx imorru flimkien. Laqas xejn. Però di tal-frott qed fakarni kważi hippie l-affari, tipo ġaġa li it's a very community thing to do. Fruit is a very healthy thing, jekk għandek frotta għax nixtieqlek il-ġita, speċa hemm element simboliku, speċa hemm differenza bejn dik frotta u pinnola. Tajjeb li ngħidu ġifieri l-ebda promoter marri tibieħ l-ecstasy. L-ecstasy ġiet, għax nis kienu jisifru, kienu jaraw xed jiġri barra minn Malta l-affajt evolvew. L-iktar li interessani għal dil-bicċa hija kemm kien hemm sens ta' komunità. Ħafna, kulħadd jaf li xulxin. Infatti, anka iktar tard lejn 90s, Paġville, meta ma kienx ikun hemm party, għax parties kienu jsiru forsi xi wieħed f'xahar, konna niltaqgħu jew places il-bar ta' jew nkella peppermint. Ġieri hemmhekk il-komunità ta' rejf kienet tiltaqa'. Konna nkunu viżibbli ta' nies ġo triq. Kien hemm DJs idoqqu ġieli anke jindaqqejt, kien hemm timetable ta' DJs u l-komunità kienet tiltaqa' hemmhekk. Kif kien hemm il-komunità tal-bands jiltaqgħu Eli pereżempju, il-komunità ta' rejf kienu iktar jiltaqgħu places jew peppermint. Speċjalment places niftakar triq ta' places dak iż-żmien għax niftakar ġun. Kienet tkun mimlija nies, u ġifieri. Mbagħad meta kien ikun hemm xi parti kulħadd tiltaqa' hemmhekk. Ġifieri kellkom dik il-hangout, ġifieri kien hemm sens ta' komunità. U kienet waħda mill-affarijiet li tattirak nimmaġina li għax
ta' dik l-età stja ta' 15-16, jien niftakarni fi żmieni minu party people, minu rapper, Kienu jgħidu party people, minu fil-metal, u speċa dik it-tribu li inti tappartjeni għalija, un bat ittik sens ta' identità. Ekku. Tarfek naqra int minn int. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. U li kella wkoll il għaliex dak iż-żmien in-90s anka kif tilbes kienet tirrifletti l-komunità li inti fih dana. Illum ma tidix daqshekk. Ma jsek jekk inti kont pereżempju tħobb ir-rap jew hip hop kont iltaqgħu pereżempju triton il-belt kulħadd binġisijiet kbar, slippers kbar. Eżatt. Il-Burger King, eżatt. Ma Burger King tiġi wara terġa'. Ħafna wara. Lejn konzerta meta fetħ il-Burger King. Jien ikbar minnek ġon naħseb. Jiena tal-83. Jamma, no? Meta fetħ il-Burger King konna niftakarni għad-design. 97 naħseb. U dak iż-żmien kien hemm pereżempju tal-bands tal-metal kienu jiltaqgħu Hard Rock Cafe fil-kantuniera hemmhekk. U xi niftakar terġa' Leli qabel ma kien hemm Burger King, Paġville hemmhekk, hemmhekk kien hemm Leli. Lejn ngħidlek għall-Burger King tal-Belt. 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 Żgur inkom kontu niltaqgħu ħafna hemmhekk. Eżatt, jew nkella l-basketball court tal-Furjana. Eżatt. U mbagħad konna nduru ta' konna nżlu n-nights aħna. Taf li mun night Marsa Skala. Ta' Marsa Skala hemmhekk mela żgur. Ma tiskanta dak iż-żmien nights kien hemm ħafna kif qed tajt inti komunitajiet differenti. Tal-bands jiltaqgħu ġo post, tar-rejf dak iż-żmien party people u kien jgħidulhom ġo post. tan nisarrab kienu l-taqaw ġo post. Kien hemm da sens ta' komunitajiet, kienet tinħass ħafna. Ekku. U kienet waħda mill-affarijiet ġiet naturali, xina kontu ħobb dik il-mużika elettronika. Plus li Hook kien diġà fija. Ġiet naturali l-ħaġa. Kienet evoluzzjoni naturali. Ekku. Kien hemm punt fej speċjalli ssir DJ ma naħsibx li hija xi ħaġa sempliċi. Kien hemm punt fej għat stja naħseb hija fimt x'inhu DJ u jiena DJ stja. Le, fimni għadni nitgħallem sal-lum, ġvijek tajt jena naf, tkun għardit ħafna minn kien nifsek. Le, mux għat najt li. Pero, indu najt li forsi ħattaw, għat nuħu pjaġir, un nis għat jihdu pjaġir bija, ġviri, fin-97 daqqet f'peak hour, għaber Mr. C kienet producers gbar fl-Ingilterra, ta' The Shaman, kienu duo daw u kol fl-80s. Ta' The Shaman kienet band duo bħal Depeche Mode ma fl-80s, late 80s. U hija kien ġabu freezer ta' 97, il-Grotta Għawdex, Joel Cave. U daqqet qablu, u daġi ħdejja wara, nis vera ħadu pjaċir, jgħajtu jwers u sfafar, ħadu pjaċir bija, nis għaw jħdu pjaċir. U daġi jħod li bideja, għalli well done guy, insomma, għalli you have a nice future. U dak iżmin, l-last, mistessi għalli jek. U dik għat, ħanepa, ettik kuraċ, ta' tifel tkun kem kelli 17-18, tatni kuraċ. Tajb li nejdu li missieri dak iżmin kien jgħid li xil Madonna ħat għamel bid-DJing. Ġviri, għaxum bat tant iffukajt fuqa, jien konti hopp il-futbol. Għat ma konċi futboler, ma konti hopp il-futbol u ta' xi 17 kelli nijaf. Ġi kont nilab ġoner seri. Kellek tiqaf għal-vej? Għax, ovvjament, bdejt namel li barra, nidħol id-dar xis-7 ta' fil-ħodu, 8 ta' fil-ħodu, xilli ġiet ma kienux kif inhu mallum. Dik għan iġu għali, għax dik hemm evoluzzjoni u koll li għandkom għax taqsmu għaxħandu. Eżatt. Il-coach, ovvjament, isma' ma jistax ikun, tagħmel li tiġi għall-lob, ġiet ittażel, jew inti ħadmur f'dak l-istorbju, u jew ħankella ħadmur għall-futbol. Għazilt il-music, ġviri, ma jdispieċini ġek il-saqsini, skola tlaqta kompletament, ġviri na konti, mur kull-jum l-exit biex nuqt niprattika, maġna. Mitnejn sa' inkollu wara dek semmek l-exit niprattika, nġib id-diski, sekont ossessjonat. Ta' tifel li kont, flimkien ma' sħabi ġi konna klikka ta' 6, tifem u namlu back to back. Daw sħabek komplew fil-linja tiegħu? Derin, aħna nafuħ pala l-feti, ġviri, baqad dej l-umet jgħamil productions tajbin ħafna, għet jifoka ħafna iktar fuq productions. Ġumbat anka evolvew l-affarijiet ta' DJing mal productions, grazzi għas software, ma dak fil-gaz nsammu iktar tard. Kien hemm J.D. Frank u kollu madux idoq, pero saftet snil u kien għaddu għaddej. Il-Joy, per eżempju, ma kien mar fuq stil differenti, Ruby kien jiġi u koll, ġviri, konna stili differenti bħala music. Brian James u koll li għaddu għaddej, Owen J, ġviri,
ħafna minna għadna, ta' fil-verita, għadna. Unġej niftakar, kont semmejtlek għax dawk mill-Mosta. Mill-Mosta, eżatt. Uħuħ, Frank. L-agent president dak. Ekku, kien ikun involut dak fil-parti. L-Università huwa rettur. Mux rettur, wieħed nsejt xejdulhom, imma għandek ir-rettur u mbagħad ta' taħtu sub-rectors. Le mhux dekan, bejnietom. Pro-rector jiġi, pro-rettur. Tifel tal-ostja ta' u ħafna. Keda d-dottorat li għandu ġvirek tinserta down to earth. He's a very fun human being. Mux li nafu ħafna iktar naf il-Lowen, true music, ma niftakru ġak iż-żmien kien ikun ħafna Mowen, kien l-istess maħuħ, jissapporti għuna. Allora konna nitkellmu kien tifel tal-ġen ħafna. Allura, mela, umbat speċa complete evolvi, mija complete evolvi u għol xena, kelkom dan il-konflitt ma il-propietari tal-istabilimenti ta' Paċville, da' ovvjament mux jieħdu kosta xintom għattamlu l-parties, u darba fil-let toħdu l-om xebaniz l-len mill-bars taħħom, għetetlu l-om naqra fl-alqa. U kienem, niftakar żmien fejn kienem ħafna kontroversja madwar il-parties, madwar l-avvenimenti, niftakar xarabang darba kull xarej jitkellmu dwar. Salis off, tkellem fuq parties u hekk. Salis off, mela din li ġara u da bażikament kienet culture shock. Ġifieri l-ecstasy bdiet tittieħed bl-amment u fin-98 naħseb kienet l-ikbar bidla li kien hemm kemm fil-liġijiet u f'dak li beda jiġi diskuss, liġijiet li għadhom jirriflettu sal-lum. Da bażikament għawissu tan-98 kienna l-ewwel overdose fuq ecstasy. August 98. Santa Maria tan-1998, hemmhekk sar l-ewwel overdose fortunatament. Ġifieri dak kien hemm żewġ events. Overdose li wasal għall-mewt. Li wasal għall-mewt fortunatament. Da bażikament ix-xena mbagħad kibret. Ġifieri minn 95, 94, san 98, l-affarijiet kibru. Ġifieri, fil-waqt li kien hemm competition bej dal-parties, il-promoters versus il-komunità ta' Paċville, tant ix-xena kibret, li bdiet il-competition bej promoters. U dak iż-żmien kien hemm competition ħelwa, llum ngħidilha ħelwa ta' ġifieri, bejna li konna nagħmlu tribu u bej Love Sexy. Ġifieri kellek tribu Love Sexy li żgur li kienu żewġ events li tant ħallew influenza f'Malta, un trigger ukoll. L-influenza kienet b'saħħitha ħafna. Għax grazzi wkoll għall-competition u mbagħad l-affarijiet bdew jikbru, l-events saru festivals tagħhom daw u mbagħad bdew jiġu bookings ta' barranin, eċetera. U dakinhar kien hemm kemm tribu, aħna konna grotta tribu u ma kienu l-wilderness hawn stess. Ġifieri dik is-sena tant telgħu Maltin. Dak iż-żmien John, kif taf inti, s-safar ma kienx komuni, ma kienx hawn low cost airlines, ġifieri għalihom il-Maltin għalina kienet li tmuraw deċiża safra. Konna morru għal-ġimgħa Santa Marija, mbagħad kienu kun hemm tribu jew Love Sexy Santa Marija u hemmhekk ġimgħa ssir Mandra. Ġifieri qed niftakar darba minnhom qiegħed mar sal-fornet indoq ġo gallerija, ġifieri konna nġibu d-deks u hekk in-nies li tinni xi ħadd ġo l-gallerija. X'pereżempju Santa Marija tkun il-ħamis u lejlieta indoq. Nitfgħu l-speakers fil-wit ta' Xlendi, Xlendi mhux mar sal-forn. U għadni niftakar il-kantant ta' Scream Daisy x'kien jismu? Ġotam, dik għatman kien tifel ta' ġen. Qed naraħ ġo gallerija taħti għaddab inkwadret jieħdu bażek biċċit ta' amara, ġifieri waqt li għaddejja l-music, in-nies jgħidu jsafru u l-affarijiet itiru, ġifieri daqshekk kienet ir-roħ il-ħaġa. Li ġara mbagħad f'dal-party kien mit-persuna, Fl-party kien mit? Love Sexy. Kien ġi Jeff Miss l-ewwel darba dak iż-żmien ukoll. Wieħed mill-pionieri tax-xena tekno u Malta. Kien jismu l-ewwel li miet kien jismu David Farrugia u strata 17 miskin. Fuck. Yeah. Kienet xokk kbir. Kienet komuni li nies immutu bl-ecstasy jew kienet fis-sens għax stija il-problema meta drogi Meta drogi ma jkunux legali, mhux qed nadvoka biex drogi jkunu legali, ma meta drogi jkunu fuq l-idej, inti ġo Pirmla ma tafx fiha, ġifieri. Riċentament hawn il-fenomenu tal-fentanyl, ma nafx smajtux bih. Li l-MDMA tiġi mħalta bil-fentanyl fil-fatt kien hawn waħda kien hawn tfajla minn għalija Spanjola xi 4 ġimgħat ilu li ħadet doza f'Malta, ħadet doza MDMA u mietet, imma mbagħad indunaw li l-MDMA kien fiha l-fentanyl ukoll. U ħafna fentanyl dul mara l-Ewropa. Jiġifieri inti meta tieħu Pirmla
Da memx ħadd li jissanzjona għal ismu dit testjanija del Prim. Sfortunatament, barra minn Malta kienu qed isiru ħafna overdoses u kienu mitu xi nies ukoll. Ġifieri riċentament dal-fentanyl sar Australian woman dies while partying in Malta as contaminated pills hit the south of Europe. Eżatt, ekku. Dik il-problema. Jien jidher li barra fil-festivals hemm fejn tista' tmur tipo tixtri l-Primli b'mod illegali, imma mbagħad ikun hemm stands fejn tista' tmur u tara l-purità ta' dik il-Primla. Hemm daw il-kits saw li tixtri biex tittestja drogi kemm tara. Hemm ċertu pajjiżi qed jagħmlu ċertu festivals. Sfortunatament nsemmu l-memorja tiegħu ġifieri kienet xokk kbira u dak kien l-ewwel wieħed. U tista' timmaġna, ovvjament il-medja il-headlines kienu li news u anka gazzetti rave parties f'Malta. X'inhu jiġri? Ġifieri hemmhekk kien hemm diskussjoni kbira, Xaraban kien spiċċaw wkoll jagħmel diversi programmi fuq. Kif kontu tgħixu għandhom għax fis-sens hemm il-mistoqsija morali, tipo ġieli ġietkom f'moħħkom isma' gajja aħna x'qed nagħmlu issja Madonna. To be fair, mhux kulħadd kien jieħu drogi, jiġifieri pereżempju jiena kont ġieli ġejt mistieden ta' tifel li kont ġew programmi u promoters u DJs oħra. U l-argument tagħna kien, iva, abbużi hemm bħal kull ħaġa oħra kif hemm illum, imma ma tfissirx għax iddoq jew int promoter jew titla' party inti blajt, jiġifieri ma tistax taqta' liġi għal kulħadd. Inkunu fair, inkunu oġġettivi. Fil-kultura tad-dance music kienet tipprevali iktar l-ecstasy. Bla dubju. Biex inkunferma l-argument, darba minnhom kien hemm is-surġent għall-Aħfrel għall-45 kienet popolari, nsemmu l-mewri tagħha wkoll kienet popolari ħafna fl-events. Ma nasibx li popolari għal-kelma preċiża. Kienet magħrufa. Magħrufa, għajna dak, u ekku. Kienet bażikament iddeċidiet dak iż-żmien kienu jintużaw il-Vicks. Biex maħabba l-Vicks inti tħoss dik l-adrenalina tal-ecstasy u l-feeling tħossu d-doppju jekk mhux triplu. U d-deċidiet f'parti partikolari li di kull min għandu Vicks toħodulu. Toħodulu mal-bib, ma tistax tidħol bil-Vicks. U għadni niftakar, ġviri dal-parti, bis-seqetat ngħidlek da, 3 boros suwed żgħar mimlin. Mistiem. Ġviri daqshekk kienet komuni, ġviri jekk tgħidli jekk kien hemm 900 ruħ. Ma nistax ngħid 70%, 80%, ovvjament. Bej 50 u 70 naħseb kienu. Kienet realistika, qed inkunferma l-istorja, ġifieri kemm konna nargumentaw hekk. Biex imur lura l-mistoqsija li saqsejtek, kif kontu tipo miet xi ħadd waqt l-imparti miet? Tal-Love Sexy August 1998. Kien hemm iktar fl-istess sena, damma ġifieri. Bad f'Novembru kien hemm ieħor dik ħanaslu għaliex isu kien hemm daw it-tliet. Bejniethom kien hemm ma hemm ikraħu wkoll, ġifieri tal-Western u naħseb tal-Dragonar. Imma intom x'kien il-kliem bejnietkom? Hemm l-argument li jisma' kulħadd huwa spiex ta' autonomu, kulħadd jagħmel li jrid, daġi hemmhekk biex jieħu baż u spiex ta' kien jaf ir-riski x'inhuma meta tieħu drogi. Jew kien hemm min jew mbagħad hemm l-argument li jħor li jisma' aħna bħala promoters responsabbli biex naraw li żgħażagħ tagħna ma jkollhomx ma jitlux f'dawn il-perikli. Speċa inti kif kont tinterpreta? Ara, għax konna nġu mistidna fil-medja, inklus Xarabank li dak iż-żmien kien programm popolari ħafna u diskuss. Mbagħad innaqqadna ġifieri DJs u promoters inaqdu kollha għax mbagħad DJ mewġa kontra l-events biex ma jsirux iktar u jsiru kompletament illegali. Ġifieri kien hemm dak il-pressure fuq l-awtoritajiet. Aħna naqqadna mbagħad u bdejna nġibu l-argument isma' aħna bl-ebda mod ma rridu li n-nies jieħdu droga, aħna din hemm għax inħobbu l-mużika. U għadni personalment għadni named dal-argument sal-lum, jiena jgħat hemm għax nħobb il-mużika. Ġifieri mhux qegħdin hemm biex in-nies jabbużaw, qegħdin hemm għax nħobbu l-mużika, għax nħobbu dix-xena. Dak l-argument li dejjem ġibna. Ir-relazzjoni tiegħek mad-droga kif inhi? Jiena fimni esperimentajt. Sewa. Esperimentajt, però kuntent ngħid, ġifieri dejjem kelli moħħi f'postu. Ma mhux wieħed li d-doqħara pereżempju. Le, għaxejn. U min id-doqħara ma nifhimix, ġifieri jien għandi ħafna OCDs, ġifieri waħda minnhom ilek ħanagħmel xi ħaġa ħanagħmilha sew. Jekk ħanqat' għannejk,
speċjalment illum in-nies edukati ħafna fil-mużika, jekk naqgħod għandek ma nagħmel xejn, biex immur u sirħara u naqgħod għandek ma nagħmel xejn. Qed inkun sinċir, ġifieri anke għallu li din nixtieq nagħlimhomx dak li għamilt tajjeb u dak li għamilt ħażin. Ġifieri tgħid li dispjaċik dak li għamilt laqqas xejn. Ġifieri ċertu affarijiet kbirt, ma kontx wieħed li nabbuża left, right and center, far from it ta'. Ġifieri personalment nemmen u niftaħar ngħid li l-mużika nitni ma naffiċ. Drogi ħattiva, esperimentajt, pero l-mużika nitni ma naffiċ. Pero grazzi għal valuri u kolli ta' ġenituri tiegħi kont naf fejn huma l-limits. Sfortunatament, għandi ħbib tiegħi li għandhom 43, jew m'għadhomx magħna sfortunatament, maħabba overdoses, jew inkella għadhom jafġu. Hemmhekk tiġi redikola l-ħaġa fis-sens. Naqra patetika. Patetika, fis-sens iġ-ġen taż-żożija jatem. Tesperimenta, tara x'inhu jagħmel daw u tara għaliex u x'fatta. Però naħseb kont matur biżejjed li ngħid isma' men. Fimt? Isek l-avventura tkun għamilta. U daqshekk. Kemm il-Madonna terġa' tagħmel l-istess avventura. Bla sens, illum nara bla sens il-ħaġa. Però moralment kif tħares lejn drogi inti? Bl-ebda mod ma nippromotjam. Taħseb li għandhom ikunu illegali, pereżempju drogi, u taħseb li dak li kun għandu jkollu id-dritt bħala bniedem individwali sovran jiddeċidi jekk qed jieħu l-ismek. L-edukazzjoni hija kollox bla dubju. Ma dejna ngħiduha minn meta kont tifelin, edukazzjoni, ġifieri li inti tagħmel ħafna liġijiet ħoroġ ma ħadmitx u ma tagħmel sens. Li inti titfa' xi ħadd ħabs għax ħawwat ma tagħmel sens. Llum naħseb bħala soċjetà tallimna wkoll. Ġifieri ħadd żmien, xafti żmien ilu mhux qed ngħidu ħafna li tifel jinqabar joint l-awtoritajiet kienu jagħmlu xew bih. Li kienet redikola l-ħaġa. Kienet ridikola. Evolvejna, ġviri jek tgħid isma' temmen li l-coke għandha tkun legali ngħidlek li għandha tiqpa legali. Issa u min jgħidlek isma' sens ta' jien tekniku minix, tabib minix, psikjatra minix, tifhem ġimgħa di studji f'idejja. Pero naħseb hemm differenza bejn tuħu joint u tuħu l-coke. Naħseb hemm differenza. Le bla dubju tinħass id-differenza kemm inti tkun razzjonali fuq il-coke u razzjonali fuq joint forsi ma tkunx razzjonali mal-friġħa. Jien illum jekk issaqsini nippreferi ngħix healthy lifestyle. Jien sigaretti ma nuħux. Alkohol vera ma nuħux. Ġieli nħu naqgħdak il-grok whisky nkun qed nuħu nara xi film Netflix jingħu l-mara, tfal li raqdu, noqogħdu relax jingħu, nuħu dak il-grok, ġifieri Nex healthy lifestyle, mur niġġokja, mur niġri, nikol healthy, ġveri l-lum moħħ iktar jgħid isma' ejja nex ħajja healthy. Ġveri jekk tgħid l-isma' tpejjeb joint, ngħidlek nippreferi le. Ġveri l-lum ta' raġel ta' 43 infittex iktar li nkun healthy milli nuħu affarijiet oħra biex jikkalmawni. L-Italija, pereżempju, l-sports huwa żvok, il-mużika hija żvok. Ġveri ġirja tajba fil-ħodu, fis-sitta ta' fil-ħodu, tini żvok tal-qaddizin. Jimmur nomu u namel sija naqde fit-tini zvok tal-qaddizin. Iġviri nħosni iktar komdu, sinċerament. Jien nħos li jem ċertu drogi, per eżempju, bħal jenajdu l-marijuana. L-marijuana, spiex ta' jek kun taf tikkontrolla, l-ewwel netara, mux kull bniedem, mux kull moħ jirreagġi l-istess sa' drogi. Ġifiri jien naf min, jien għandeh ħbib tiegħi li huma nies luċidi u intelligenti u intraprenditorjali ħafna u l-ħin kollu għaddejn fuq l-smoke. U kapaċi mantnu kumpaniji ta' 20 ta' impiegati. Mumbat, najt għalija, ġiri jek impejjeb joints ħieħ, mumbat xej, għanna pannettone u ġilat, u għanna nara Netflix norqot nistembaħ nerġa' jiekod, xej ma nagħmel. Li huwa karattru wkoll ġon naħseb ta' ġifieri. Umbat jidħol il-periklu speċjalment fit-teenagers u 20-year-olds. Jiena dik il-problem, meta ma tkunx taf, meta m'għandekx meta tajt edukazzjoni, ġiri anka li inti naħseb jiena hemm kuntest fejn tista' tieħu l-ecstasy pereżempju, imma xi ħadd spjegalek x'ħajjiġri u fejn hu l-kuntest li trid tieħdu l-ecstasy u naħseb għax ngħidu kif nispiex ta' l-esperjenza ta' meta inti tieħu xi ħaġa bħall-MDMA u s-psilocybin hija xi ħaġa li inti qed tesplora dimensjoni ġdida ta' moħħok stess, tal-psika tiegħek stess, tas-sensi tiegħek stess, li hija xi ħaġa fenomenali u rari ħafna. Jiġri, u naħseb li jiena hemm kuntesti fejn dawk l-affarijiet jistgħu jiġu esplorati b'mod
responsabli u ugwalment ġojjużi u avventurużi, eccetera. Il-problema inti meta mbagħad speċa ma tibqax tirraġuna li jisma' aħjar ma noħudx kull weekend, iselu tajbin, jew aħjar ma noħudx kull weekend l-MD. Meta jkun hemm ħadd li jgħidlek isma' din esperiment tagħmlu darba fis-sena, isek mort il-Luna Park. Biex naħseb hemm bżonn naqra ta' dak id-dialogu. Għax fl-aħħar mill-aħħar huma. Però jien naħseb ukoll jidħol karattru wkoll John, fis-sens. Hawn min forsi għandu karattru sotu jaf x'inhuma l-limits tiegħu anke teenager, bad hawn min juhu baż darba u kun ittibla l-kelma żgħat. Għanduża l-lingwaġġ ta' triq. Ġifieri nnuħu mit-tfal tiegħi, illum nara l-affarijiet bħala ġenitur differenti. Ġiġa nara d-differenza bejn it-tifla u t-tifel. It-tifla għandha 4 u t-tifel għandu 7. It-tifla dak it-tip, jekk inti għatebli tuħu pjaċir u daqshekk. Ma tkunx trid iktar tilab. Stimulation. Eżatt, it-tifel jekk hux bidu ħaġa rid iktar, tablet. Ġiġa bdejt nara sma t-tifla taf il-limits tagħha x'inhuma u t-tifel ma jafx. U naħseb li tirrifletti wkoll fl-esperimenti ta' teenager li jkun qed jagħmel ma' sħabu u l-peer pressure. Jiena kont dejjem naf isma' sawa għandi nasal, mod naturali. U forsi għat ma ġejt influenzat. Għaw minn forsi l-bib influenzaw ħafna, jew kella jista' jkun qed jieħu pjaċir b'xi ħaġa u bat jibqa' jikber irid iktar irti u ma jafx x'inhuma l-limits tiegħu. Però ovvjament nixtieq wasal messaġġ, jiġifieri kull min ħaj esperimenta joqgħod attent ukoll. Jiġifieri jekk tgħid l-isma' x'tippreferi, nippreferi healthy lifestyle. Healthy lifestyle inti tagħmel l-sports, tikol healthy, torqod sew, jien minn meta bdejt ngħix dik il-ħajja ħossni ħafna ħajja. ħafna, ġviri mentalment, fizikament. Pero ma jiddispjaċini xejn dak li għamilt. Għas xejn, ġviri. Pero il-periklu jatem. Periklu jatem. Iżda jisom dejjem ħajkunu. ċata raġun. Le, kunet naħseb, bro. Kunet nara xeni f'moħħi tiegħi ta' jena kon nafu mill-limiti tiegħi. Għax meta għat nara kif tara xi ħaġa jbażżani. Ġej b'xi oxxata dar-raġel. Le, Emma dik is-sena, mbagħad kien hemm overdose ieħor, ġieli. Aħna tnajdu din 98. 98 kien hemm fawissu u mbagħad f'Novembru minn għalija. Eżatt, mela, l-ewwel overdose li kien hemm hija August 98. U l-media esplodiet. Rave party Malta x'in jiġri. Jiġifieri spiċċaw il-partiti jitkellmu ma jaqblux x'liġi għandha tidħol fuq rave parties u aħna hemmhekk jisnaboloq niżefnu fin-nofs. Iġveri, għamlet xhur jekk mhux snin, late 90s, ir-rave kienet diskussjoni taħraq, ta' skemm kienet il-kaċċa. Daqshekk kienet taħraq. Ġina ġieli kont fuq programmi darba minnhom għadni niftakar kont fuq programm il-ġimgħa, mhux xaraban, kien fuq Super One dak iż-żmien ta' Alfred Zammit, u diskussjoni kienet ir-rave, u għadni niftakar jien kont ma' kien hemm ieħor kien idoq, ma' min kont. Insejt ma' min kont bażikament. U sala ġenituri, immaġna, sala ġenituri. U diskussjoni kienet xinu jiġri bla bla bla, għandhom xieġu liġiet u da. U darba kienem da anzjan, għax il-medja gbellatlu l-isma il-DJs u l-promoters u ma n-nis il-let jippuxjaw di droga ecstasy. U ovvjament l-argumenti għaj kien isma inti ma tafx intajt, għad ma kont prezenti ma tistax titkellem. U sala nis, għajja, stor ma kienix kelma. Daqsijak il-diskussjoni kienet limitata. Faċli t-demonizzakom, una għazmi. ħafna, u għadni niftakar, għatma ninsaġ, kienet ċokkanti. Dak iżmin kont ikunu kol ħanu taħija, nejnu s-sibt fil-ħodu, għax kienu kun bizi kont noqot mal-kex u għek, dak iżmin min ikunu kun hemm jiftakar zgur. U għadni niftakar, tajat miħaj, jentu għed minn dawk, li binti ħadet id-droga maħabba fik, għed t-proti għaw, u d-dim il-nizek, tipo. Ġit il-ħanut apposta biex is-semma. Ma nafx jek ġit ċabta apposta, ma naf li daħlet hemm, ħanut nis, kull ħattem jisma l-mużga għaddej, kien hemm xi ħadd ido u di tajat u twerza. Ġifieri, inti posma sinjura, kalma, għasna fek. Li jista' jkun qabdet it-tifla tagħha t-esperimenta u akkużat li għax u għed minn dawk li għed tindoqot niprovaw ġviri daqsek kienet tabu. Nimmaġna tkun ġenitur dak ismin kien ċaġa tal-biza u kol u għafta għada ma tafx il-madonnet jiġri u daħlet it-tifla tiegħek. U l-medja u. Ma timmaġna ma tafx xejn inti u tidħollok it-tifla gmawġa ganċ id-dar. Blebda mod ma għed ngħid kienu affarijiet żmien. U dak iż-żmien l-MDMA kien b'saħħitha, ġviri persuna jħodlok nejn. Kienu kun ganċ. ħalqu l-vant u għajneħ il-punent. Ġviri daqsek kienet kera l-ħagġa. Ġinti kont taraħ persuna smadajja tħara mejjet emmek.
kont araħ. Imma dik is-sena ġo nixtieq insemmiha, fil-waqt li fawissu mit-persuna, f'Settembru kien hemm problema oħra kbira. Da kien hemm party ġo Dragonara u da min organizzaħ ma kellux esperjenza, ma kellux il-permessi kollha sa filgħodu. Kien l-ewwel party tiegħu, ġifieri. Iva, ma kienx wieħed mill-promoters, kellu flus imma u kien fil-business. Investa flus u daw ġab il-Carcox l-ewwel darba. U Josh Wink u Gailey San kienu 3 artisti tajbin ħafna dak iż-żmien. Mu jiswew il-flus. Biex da kellu kapital u darit jagħmel party. Ġew xeba nies, da kien fl-Indipendenza. Independence Day kien jismu infatti 21 September 1998. Ġew il-pulizija għax da kien overcrowded biex taxxa ġvir barra kellu problema ta' ħinijiet, kien overcrowded ġvir kien hemm ippakjat min-nies. U rridu jgħalquh. U ntfit il-mużika. F'daqqa waħda saret rivoluzzjoni sħiħa ġvir in-nies għajjat storbju min kellu fl-ixken tal-ilma u jwaddab għalej il-pulizija. Kien hemm xi nies qabdu l-monitors ukoll u speakers tafahom ġol pool. U saret rewixta sħiħa. Is-securities bew jisparaw il-gas tadmuħ fuq in-nies ukoll, ġatni niftakar jiena. Jien kont wara DJ stent imma l-spray beda d-dej left right and center u għajnejna daqsix. Intu koll, ġviri affetwak? Żgur il-gas. Kummur ma ċieħu. Nfakar Carcox, taf, Carcox naħseb taf minnu. Big guy, ġviri da spiċċa, kullħat iżommu hemm taħtek, bdew tiru. Iżommu hemm taħt tal-fex, bdew jibżaw li ħajweġġa. Jisu eħel il-DJ naħseb ma nafx, bdew għadbu l-ilma lej DJ, stent ġviri kien hemm rivoluzzjoni sħiħa, bażikament. In-nies ħarġu u kulħadd joffendu jara l-pulizija ġifieri u l-istess l-għada inkwiet f'rave party, ġifieri immaġna. Fawissu mit-persuna, xar wara żatt, f'4 ġimgħat 5 ġimgħat wara, saret dil-kedda sħiħa. Jeżistu ritratti ta' dal-moment tar-rewwixta? Jien qatt ma rajt. Jien għandi ritratti tal-party imma tar-rewwixta le. Dak iż-żmien kenniex mobile ġoni, ma kienx faċli tieħu ritratt. Najt għalija bil-panik, tant kien hemm paniku nies fuq xulxin, illi ħatara kif ħatoħroġ il-barra, x'ħajna qala l-inkwiet. Ġifieri niftakar naqbad id-disko ħana kif ħanaħrab. Daqshekk kienet ħevi l-ħaġa u ġifieri wara d-DJ stand x'kien hemm partijiet oħra forsi kienet iktar kalma. Imma il-vjolenza mhux xi ħaġa li hija daqshekk komuni mal-parties, ġew triggered għax kienu ħajwaqfulhom il-pjaċir. Ara jiena qatt bisetat ngħidlek u l-ecstasy l-ecstasy hija droga li ma taqlax biha ma taqlax inkwiet. Jien qatt ma rajt ġlieda ġo party, qatt. Ġo party kif suppost. Ġifieri ġo rave party ħa ngħidulu hekk. Qatt ma rajt ġlieda sinċerament. Hemmhekk imma kien hemm rewxta in-nies kontra l-pulizija. Dik hija l-verità. Ġifieri immaġna ġajna gazzetti lost. U waqt li dawn l-affarijiet qed jiġru u qed jiġu dokumentati mill-medja u Malta tiddiskutikom, it-television tiddiskutikom, biex x'impatt kienet ikollu fuq ix-xena tagħkom? Ħafna. Għax imbagħad li ġara sa Settembru parti kien jibqa' għaddej sakemm jibqgħu in-nies, ġifieri jiena ġieli daqqejt fis-7 ta' filgħodu sal-10 ta' filgħodu, sa' 9 ta' filgħodu. Konna ndumu xemx tiela, per eżempju, tribu kien isir il-grotta, kien jibda fl-10 ta' fil-ħaxija, għadni niftakar xemx tiela mal-wit ta' xlendi, u għadna għaddejn, u nizadhom għaddejn, hemm bisfafar, kuħat jajat, ġviri, u ma jifqux. U mat forsi xid-9 ta' fil-ħodu nifqu u marru fil-bajja ta' xlendi. Ovvjament, minħabba dak li kien qed jiġri, ġew introduċew liġijiet ġodda l-awtoritajiet, u waħda minnhom kien li għadha msallum illi event klab sal-4 ta' filgħodu biss jista' jagħmel ma jistax jibqa' għaddej. X'kien ir-raġunament? Huma bdew jargumentaw illi jekk in-nisa jibqgħu barra jieħdu iktar drogi, ħajsir iktar abbuż. Jekk issaqsini sal-lum li għandi 43 u missier ngħidlek xorta ma tagħmel sens. Għax in-nies jekk iridu jmorru ġo flet u jkomplu. Flet u xorta jkomplu. Ġifieri għalija ma tagħmel sens għax jekk issir ġo klabb iktar hemm sens ta' kontroll. Ġo flet, memx kontrol, ma tamix, memx loġika fl-opinjoni. Meta tħares lura però kienu naqra out of control l-affarijiet? Biex nkun fair. Sakemm kien hemm il-liġijiet, ma kien hemm kontroll ta' xejn. U forsi dik is-sabiħa tax-xena kienet li ma kienx hemm regoli. Dik is-sabiħ tagħha kienet.
Għalhekk nerġa' nsemmi dak li għadna qabel. Li ma kien hemm regoli ta' xejn, mhux bħal paġwi kien hemm ir-regoli nagħmor ġo party. Ħelsin totali. Ħelsin totali. Ġifier fil-li pajjiż magħluq fih innifsu, fil-li pajjiż miftuħ u jiena jgħattu storbju u l-bista mara hekk hemm bżonn dublet u mara libset ta' raġel ħatmu qed jgħid li qed tagħmel xi ħaġa żina. Ovvjament dawn l-affett bdew jinbidlu mbagħad. Mbagħad kien hemm liġijiet oħra li għadhom hemm sal-lum ukoll, ġifier daw baqgħu hemm sal-lum. Li jekk inti ħatamel event mhux ġo club, irid ikollok liċenzja. Mela dik ukoll kellha effett, għax qabel kien isir party pereżempju Selmun, ġo kamra f'Selmun tagħmel party bla regoli ta' xejn, u tiqpa' dej maġna x'bażi x'hemm xtiela, u inti qed iddoq hemm ġo kamra ħataq biċċiet. Ma hemm xi tip ta' permessi? Illum. Le, marbutin ma' Selmun dak iż-żmien. Qabel ma kienx hemm regoli. Xejn żiero, ġifieri tista' tmur taqbad titella l-apparat taf bżonn nislaħ tkun qiegħed u tagħmel party. Jista' jiġi pulizija jgħidlek isma' x'qed tagħmlu. Ma fil-verità liġi miktuba ma kienx hemm. Isak ma kellix direzzjoni l-pulizija. Kważi diment li mod iddejjaq il-ħadd. Diki. Ġaħna kont indoq Delimara, kont indoq Selmun. Mbagħad bdew ġejn il-liġijiet mela, inti klab sal-erba' tikollok liċenzja ta' klab. Jekk m'intix jo klab tikollok ċertu regoli li jkollok l-ilma provdut b'xejn, mħabba drogi li li tkollok pulizija preżenti, li tkollok ners u ambulanza, ġifieri daw għadhom hemm sal-lum. Jekk inti ħatamel event barra, għalhekk illum ma dekx tara events barra minn clubs għax tant ġiet komplikata u expensive il-ħaġa li m'hemmx ma tagħmel sens biex torganizzam. Għala, għamek intilef il-natural taħħa l-ħagġa, sfortunatament. U il-parti kreativa, kifet tajd li inti spiex ta' anka li s-sib il-venju fejħa tagħmel il-klab, hija eżerċizzju ta' kreativita fih nifsu. Bla dubju. Spiex semmejt l-barriera l-ewwel. Imma dak sar wara, xorta, dak sar bil-licenzja, expensive xorta, ma kienet sar, ixtribu kien ċertu popolarità, dak ħafna wara. Imma mbagħad ġieri wara li mid ta' wissu, wara ġara ta' Settembru, kien mitieħor f'Novembru. Kien mitieħor f'Novembru. Dik jismu Semmi Xkembri ta' 22. Sfortunatament, ġifieri kienu żgħar, ġifieri. Kienu żgħar, ġifieri nsemmu l-memorja tagħhom, ġifieri. U dak trigger u kien jidherli. Dak trigger u kien dak ħaċċo kbir hemmhekk fis-sens dak qed narah. Dak kien hemm band jisimha Holy Ghost, kienet band kienu jagħtu show bil-stretcher, bil-drips biex taxxaqa. Persuna jgħat taħt tabib u qed imut overdose kienet parti mix-show. U waqt li qed jiġri dak kien hemm każ vera. U niftakarni nħandoq warahom u l-pulizija jiġru tfu minn hemm għax għandna overdose. U tista' timmaġna ġejna l-għada l-medja, jienat daw l-affarijiet ħajspiċċaw Malta. X'tanġraw f'perjodu qasir. U anke aħna konna fil-lenti, ġifieri kull min idoq u kull min jagħmel parti konna fil-lenti. Konna fil-lenti kera ħafna. Biex mur wara l-avveniment tal-overdose, inti kont qed taraħ ikollu l-overdose dal-ġuvni. Mill-bot kont qed nara li tiġi xi ħaġa. Kont nara li tiġi xi ħaġa. Kienet l-iktar ħaġa moħħxija li qatt ġo parti fis-sens tal-ħaġa tal-biża'. Ħanejdlek, anke nsemmi dejjaqni. Għax immaġin qed tuħu pjaċir u ħadd jieħu pjaċir. U taf li f'dil komunità hemm xi ħadd li qed imut, xokkanti hu, ġifieri ġibek frijak u isma' tiġi xi ħaġa ħażina hu. Ġifieri affarijiet koroħ. Għadhom isiru overdoses, illum forsi ma jinstamawx daqshekk dik għal-verità. Illum għadhom isiru. Ma jissin familjari, ma nafx. Ma jisemmewx dik għal-verità. Din l-aħħar overdose smar dwara kienet dil-Awstraljana, għax kienet marbuta ma' il-fenomenu tal-fentanyl. Ma nafx isir il-pajis kien naqa differenti. Illum naħseb il-pajis ħad direzzjoni differenti, s-sakkux tajba u le ma nafx. Illum l-autoritajiet għandhom xaqsmu wkoll ma tal-events, ġifieri jitlu wkoll sponsorship, ġifieri kemm ġiet kommerċjalizzata l-ħaġa. Ekku. Jifilli xi ħaġa li kienet tabu f'daqqa waħda mdaħħlat l-awtorità fiha. Però illum aktar milli rejf u aktar entertainment, u ġifieri ħadet svolta differenti. Qed tifhimni? Imma konna f'target. Tant konna target il ftit snin wara għadni niftakar jien ħandoq ġo tribu u wara DJ stand konna nagħmlu karavan maħabba li kienet isħana u dan żomma. U ħireġ jien
u nara xeba pulizija bżu minn ġo siġar għal fuqi. Ġara, biex jamlu li seċ. U missieri kien jgħin il-ħija ġviri, f'tribu kien jkun mal-bib jgħinu. U fuq il-radio, għaw Junior B, ħareċ b'kaxxa ħanaraw xandu. U missieri ġenna, immaġna, da ibni, xamil ħażin. Jien ma kelli xejn, kont sandoq assolutament ma kelli xejn, kont. X'kienet il-kaxxa? Kaxxa tal-vajnis. Il-krejt. Kenna kaxxa dak il kont ila mimlija vajnis ħandoq, ġviri wasal li ħin, tolhom itimmun indoq u bdew jaraw li diska. Ma kellix faħam blu, ma taqsek konna ħod tu. Taqsek konna ħod, xin jaraw diġet jagħmel xi ħaġa, għal-fuq. Taqsok kienet ħod. Biex ta' xaq kien hemm ċertu DJs inqabdu wkoll ħawdu biex ngħid kollox. Allora ġejna aktar ħott il-ħaġa. Mela, ħanamlu naqra għadel naxsib lejja. Isma' trid grok ħafif? Le, thanks. Żgur? M'għandi sonku vojt u ħajja minnhux. Okay, għadel fidejk. Thanks, napprezza. There have been over 2,000 overdoses in Malta over the last 6 years. Imma dal-artiklu ħareġ fi 2018, ġifir minn 2012. 2018. Imma dawk l-overdoses huma overdoses ta' nies li mietu. Le, l-ħares. L-ħares. Tuta' kieku epidemija kemm jien ignoranti ħasra Madonna. Not only that, but there were 39 deaths attributed to drug and medicine overdose between 2012 and 2016. So 39 deaths. Manka medicine. Manka medicine. Ġiri jista' jkun per eżempju ħatwis volume per eżempju. Interessanti, ma kunx nafha. Vera, stja. Ma interessanti għax kif qed tajt int kienet tiddeċidi li tirrapporta għall-medja. Ġifieri jiena niftakarhom minkejja li kont żgħir ħafna, kont niftakarha ħafna dan rapportaġġ fuq overdose u kien hemm enfasi kbira fuq din il-kultura ġdida li ħatamel ħafna problemi fis-soċjetà tagħna. U t-toroq kienu ħefi wkoll. It-toroq fis-sens għadni niftakar jiena triqtek għall-party roadblock tas-soldati. Mux roadblock tal-pulizija, roadblock tas-soldati. Niftakarom, dawk niftakarom. Kont bull taħtek, fil-versin sa' kelma. Jien għad ma kelli xej fuq, ma konx nibza, imma naf każijiet u ċertu overdoses li saru u ma mitux jgħidu li fuq ekġrat, bat infatti ma baqgħux ikun hemm soldati, għax naf min illi kien ikun sejr ġo party, kien jara dar roadblock jew xi ħadd jgħidlu sma' hemm roadblock, kien ikollu stoċ ta' xarpinnoli biex u sħabu joħodhom u l-persuna tiblaħħom. F'panik. F'panik, isma' jekk narmihom ħataqbadna, tibla Madonna. Briskju li għaw overdose. Li ġiet kienu ħoroġ. Tant li anka kien tisieħbek qiegħed overdose u assaltu, inti ħad tiġi akkużat illi biħkejt jew eċċetera. Għal kienu jisiru ħafna kummidi, ġvien naf każijiet mhux wieħed u tnejn, illi kienu jaraw roadblock ta' soldati u jbilaw storċ sħiħ. Madonna, x'riskju? Kellek riskju enormi. U mbagħad wara li sar studju mill-karità. U baxx jagħmlu ma once li għaddewhom ir-roadblock. Kien hemm ma nafx jekk wara tistenna 10 prim li jaħdmu ġo fik. Jew daħħal subajk biex tirremet tibda taqlaqhom naf min mar lura d-dar pereżempju kienu jieħdu likwid tal-platti jixrob il-likwid ħa jirremetti kollox. Bħal żvelt ġifieri qed ngħidu. Eżatt. Li taħsel platti bih. Għażgur. Ġis. Ġifieri, mbagħad bdejna nitalmu sma' jekk inti ħad tagħmel roadblock tas-soldati tagħmel sens jew le. Ma kienx qed tagħmel sens. Tinsiex daw kollox ġdid, daw l-affett kienu ġodda, allura anke bħala awtoritajiet kienu qed jitalmu sma' kif ħan iċċellinġaw għadi. Jon kella għax Għawdex Santa Marija kienu tilaw ħafna Maltin, iċċirkewwa, x'kien titlattela u ħaddura għal-vapur ta' Għawdex, bum, ħassib is-soldati b'maġin kan sfuhom. Ġi kienet naqħef il-ħaġa. Imma kif qed tajt inti, dan li għandu dil-fażi u għalhekk xtaqt nagħmlu l-podcast, din li għandha interessanti din il-fażi huwa meta jkollok fenomenu kulturali li jidħol f'soċjetà, min qed jieħu gost bih, min qed jibża minnu, min huwa nkarigat li b'xi mod irrażżan l-effetti tiegħu u b'mod li ma jiġrux pereżempju di li qed tgħid inti li għandna tibla xahar primli. Biex ta' huwa żmien ta' bidla li huwa bej eċitanti bej tal-biża' u bej li jgħin is-soċjetà tevolvi. Jiena naħseb illi
Ara, s-soċjetà Maltija bdiet tinbidel, fl-80s bdiet tinbidel. Infatti anke l-ewwel darba li nstemat naħseb il-kelma droga kienet fl-80s. Meta kienu kun hemm ħafna tinje dak iż-żmien il-Benz, ġol garaxxiet, l-smoke kienet popolari ħafna dak iż-żmien. Għalkemm 70s daħlet ukoll l-LSD u Malta. Però fin-90s faqqa kollox. Jiġifieri fil-ġenerazzjoni tiegħi faqqa kollox. Kollox għall-apert. Fil-waqt li naħseb jiena sal-80s kienet komunità żgħira tabbuża mill-affarijiet. Fin-90s ma baqax komunità żgħira, ma kienx tabu li tuħu droga. Fin-90s id-drog bdejt issejbhom kullum kien. L-inti mort Paxville u sibt. L-inti mort party u biħħewlek ġod dance floor. U anka il-komunità kienet evidentament qed tikber meta tqis il-popolarità ta' affarijiet bħal tribu, love sexy, speċa kienu naħseb l-iktar ħaġa mainstream fil-verità. Bħala divertiment ta' żgħażagħ? Bħala fej tmur fisha ġej is-sajf, ġej tribu. Eżatt. Late 90s f'dik is-sitwazzjoni. Anka x-tribu kien għamel biċċa xogħol fej kellu iktar minn stage wieħed, kellek id-dance stage, il-main stage, mbagħad kellek beda jvarja. Tribu fin-90s kien party. Imma tant bdiet tikber ix-xena li minn party tribu sar festival. Mbagħad f'early 2000s kien sar festival wieħed minn tal-bidu u Love Sexy kienu minn tal-bidu tal-mużika elettronika. Festival organizzat. Dawk weldu l-festivals tal-mużika elettronika f'Malta. Tribu darba minnhom kellu 10,000 people, mhux xajt, U dak iż-żmien ma kienux jiġu l-barranin bħallum tippromowtja fuq l-internet u jiġu n-nies. Illum ħafna mill-events anke ġo klab ġili ħabba DJ barrani partikolari jiġu l-barranin għalih. Dak iż-żmien meta jgħidu 10,000 people, ħafna minnhom lokali. Il-biċċa kbira Maltin. Tribu laħaq dik l-iskala ta' nies. U għax kiber, mbagħad bdew isiru wkoll isa l-mużika elettronika saret il-main music u Malta, u mbagħad bdew isiru il-kmamar kif qed tajt inti tal-bands, tal-rap, ta' stili oħra, chill out areas u minn hemm bdew ukoll tribali, niftakar l-ewwel darba daqgħu f'tribu. Ġew chill out area konna nsejħula, l-affarijiet ġew iktar mod kummerċjali, ġifieri. Ara kemm ġew l-affarijiet ġew, ġifieri fil-li sim parties kollox underground moħbil ta' fiġa, fil-li mbagħad evolvew kon ngħidulhom rave parties, fil-li kibru f'daqqa waħda ġew festivals daw. U jien niftakarhom jiġifieri anke pereżempju ħafna reklami fuq il-Bay Radio li dak iż-żmien kien l-iktar radio popolari. Jiġifieri kienu vera di l-istorja vera interessanti. Kif qed tajt int biex bdejna minn dil-komunità okkulta ta' nies li qed tesperimenta u b'xi mod kibret f'avalanx li saret kif qed ngħidu 10,000 ruħ, speċa kellha impatt fuq il-kultura mainstream. U tant kellha impatt illi anke l-awtoritajiet bdew jħiraxu wkoll. Kienet fażi nerġa' neqleb għal dak l-argument illi u waqt li xena tikber, il-pulizija bdiet tkun iktar ħarġa biex mill-għalija ħadd ikkontrolla, ġifieri naf każ pereżempju kien hemm każ spiċċa fuq il-medja, ġifieri kollox fuq il-medja. U dokumentat, naħseb nagħmlu riċerka nsibuha. F'parti partikolari f'Għawdex kien hemm il-45 għal-ħafrela nerġgħu nżemmuha li kienet surġent u l-pulizija ddeċidiet li kull min jidħol issirlu strip search. Kull min jidħol immaġna. Ġifieri kien area għan-nisa u area l-irġiel. U kull min jidħol tissirlu strip search. Ġifieri daqshekk il-partis kibru drogi kien hemm dik il-mentalità li kienu. Se kienu disprat il-pulizija. Tant bdew jaraw li out of control. U għadni niftakar kienet fajla partikolari, insejt isimha, ma nafx min jekk nara fit-triq. Li din rifjutat li tagħmel strip search. Tinza. Dik kienet qed tistudja liġi u kienet taf illi biex pulizija jiġi fuq u jagħmellek strip search irid ikollu warrant mill-qorti. Ma tistax taqbad inti persuna tgħidu. Inżaħ nara inti x'għandek skużi fil-patata. Tistax, imma l-pulizija diġi tittamel hekk f'dan l-event. Din rifjutat, tajja u twerżaq, l-għandkom ma tkomx ġiet tagħmlu hekk, jien mhux ħaninża. U l-pulizija rifjutat milli ddaħħalha f'dal party. Ftit jiem wara fetħet kawża kontra l-kummissarju tal-pulizija kontra surġent, eċetera. U kienet fuq il-medja, kienet taħraq din. Di kienet xi 2000, jekk min se jisbaħ xi 2000.
Interessanti, jara 2001. t-sibx. Ma niftakarx li sem tal-persuna. Jien niftakarhom jisemmuhom daw l-strip searches, għandi memorja vaga ta' dan l-avveniment u inti u tajli jek qed ngħid imma di l-liġi żgur ma tippermettix li inti tagħmel fil-Iranis li m'għandekx. Infatti di l-persuna Suspett fihom. rebħet il-kawża li għamlet. Rebħet il-kawża li għamlet Nimmaġina. le, pulizija, għax persuna jordnala biex jidħol ġo post jinżam, kienet ċokkanti, ġviri, daqshekk is-sitwazzjoni kienet iddisprata, li l-pulizija bdiet tajt isma' is-sitwazzjoni out of control. X'taħseb imma ma nafx spekulazzjoni totali imma il-pulizija ikunu jafu li ħajksru l-liġi tajt imma jgħidu fuck it man daw żobta tfal ma nistgħux insibulhom tarf. Fuck it, kulħadd tarwin. Ma, nfakkarkom din it-taħdida mġuba lilkom il-Maypole, Hungry Hippie, il-Browns, Derek Meads, Garmin li bħalissa jena għaddej bisfida me nifsi li kull jum naħra 400 kalorija waqt workout. L-affartin pjuttost tajjeb, Garmin ukoll utli ħafna għax li għenni ħafna biex nirreżolvi problema ta' sleep patterns li kelli għal daqstant. Rikorru għal Garmin jek tridu smartwatch li mux huwa biss sexy faqaw jenek tabbi iżda wkoll utli immens, pratikament jena. Grazzi wkoll il-Kutriko, E-Cabs, Oxford, saw xetta tibra sekint baħna. Vini jek kapriċi, da kolx minnati għaj, l-ura għal-Junior B. Jiena konvint l-intenzjoni tal-pulizija kienet tajba. Ma tistax tara l-lenti b'tallum, ġviri, qed nitkellmu fuq 25 sena ilu, 23 sena ilu. Ġviri, meta ngħid 23-25 sena ilu, ta' moħħi għax qed nikber jgħid ftit żmien ilu fil-verità huwa żmien ilu, ġi minn twilet illum, qed jiddefer minn twilet dakinhar, twilet illum. Sabita, naħseb diki? Ma ta' 2011, ġviri. Strip search. Imma 2011 għara ma tirklu. U kien hemm ieħor qablu, right, student subjected to. Ma dak mhux Malta ta' dak biżbal. Okay. Ħana naqraw dak tal-strip search forsi tina xeħjiel. Kabbar da xej brava. Ma strip searching suspect before interrogating is tantamount to intimidation. Ma da probably daħlu they were reacting after two Slima counselors were strip searched before an interrogation at police headquarters. La. Heavy shit. Konsilira daw kienu. Forsi party gozo, ma nafxek. Qed insemmu ma dak iż-żmien, niddubda jekk hemm xi website at Times of Malta, eżempju, għalhekk naħseb ma sibhom. Dik hija problematika fix-xogħol tagħna. Għax insemmu żmien fej. L-artikli ma kienux ikunu online ħafna minnu, qed insemmu da. Kien hemm id-dive tifsakarha żmien id-dive.com. Naħseb dik l-ewwel news portal jista' jkun. Perswas li kienet l-ewwel news portal. Id-dive? Le, qabel. Eġiri, eżatt, daw l-artikli musta ssibhom online illum ħasra. Eżatt, insemmi ġili jesib arkivi, ġili sib affarijiet li kienu arkivjati, ma ġili l-ewwel. Sissa ma tinsib xejn fuq għadi. Mela bro, ħana naqra digressjoni u nitkellmu naqra fuq il-brother, fuq Desmond. Din kon anka jiena li kont medina tar-rap, Desmond tal-Exit, anka ħana konna nafu minnu. U kien bniedem li kellu impatt fuq xena ta'kom, pero fuq ħafna oqsma ta' xena ta'kom, speċa issa li bdejt tispjegali inti iktar naraf għal-fej kien daqshekk popolari, għal-fej kien daqshekk maħbub, da biddel kultura u sforz l-impenji tiegħu. Ħafna nies they had the fucking time of their lives. So, għalik li inti wieħed mill-aktar nisti kont qrib tiegħu. X'kien jagħmlu daqshekk speċjali? Hija beda bil-business meta kellu 18. Mitta 34, l-għada ħajlaq 35. U f'dal periodu qasir nexxilu jagħmel ħafna affarijiet. Jiġri ħwienet tal-ħwejjeġ kellu Exit Valletta, Exit Paula, Exit Gozo, Miss 60 Valletta, Miss 60 Gozo, Miss 60 Slima. Li kien persuna innovattiv ħafna. Kien minn tal-bidu f'ħafna affarijiet. Jiġri li nistess ma konx nifmu. Ġili ma qbilx miegħu kont ngħidlu dejja se taġġel ma tagħmilx sens di. Ġili għamel affarijiet li ma nnexxelux ukoll, jiġifieri ovvja mhux kollox da. Imma daħħal ħafna affarijiet hawn Malta li għadhom jinħassu sal-lum.
Kien wieħed minn tal-bidu tar-rejf, kienet minn tal-bidu li daħħal brands tal-ħwejjeġ tal-irġiel ukoll. Illum ħwienet titkellem normali law ħafna brands hawn Malta, imma mid-90s meta l-ekonomija fetħet, kont għadek tmur is-suq jew il-Montiġ konna ngħidulu tixri għandna xi ġins ta' 5 liri, kienet f'dinja differenti. Ta' 12-11 kien ġajek li l-missieri pajni tkolli business tiegħi. Ġifieri intom m'intomx familja ta' nies fil-business? Missieri li però nannu li jiġi missieri kien fil-business kellu bar. Sewa. Kellu bar. Kelli t-siju kol minna ta' missieri kienu business minded, pero għadma mux business kbir. Iġveri hija kien kompletament from scratch beda kollox, from scratch. U missieri kien financial controller, il-professjoni tiegħu, allura seta jgħinu kol u jtieħ pariri finanzjari. Pero fil-verità hija beda jagħmel parties qabel ma kien popolari, kien jagħmlu l-Epics, Bikir Kara, Naxxar Road kien hemm sala jisimha Cordina Hall u mbagħad kien beda jissemma l-Epics. Kien jagħmlu sfid breakdance. Okay. U beda jorganizza daw l-affarijiet. Ġifieri ma kienx sim party, imma beda jorganizza. Nerġa' ngħidlek kollox ġdid kien daw Malta. Fin-94 mbagħad li ġara dal-Megatek li semmejt l-ewwel tad-diski kellu area fej kienet vojta u dal-persuna għalli l-ħija sma għallu titnikrilek dil-bicċa u tagħmel li trid biha u ħija ddeċidi jamalgama. Konna nidulhom il-ħwejx tal-parties dak iż-żmien, ħwejx kuluriti għal dar-rejf li hawn Malta ma kien hawn xejn. Ġvinti jekk ħadd mur Londra f'xi party acid house, ħajkollok dak l-acid face, ħafna kuluri, ħafna u ġab dik il-fashion hawn Malta. Min fejk x'kien jagħmel kien imur l-Ingilterra? L-Ingilterra, jisifer u ġib, jew Ġermanja, jisifer u ġib. U ma meta tajt jisifer u ġib, ġifieri kien isib wholesalers, kif. Ekku, ġili anka ġoħanut, ġib bagalja ta' sekk. Imur ġoħanut, jixri ħanut u bada jagħmel. Kien isegwi x-xena, kien jara dal-ħwienet li bieħu dat-tip ta' ħwejjeġ u kien iġib. U ovvjament, għax ix-xena bdiet tikber u beda jagħmel parties ukoll, beda jamalgama kollox flimkien kif għadna aktar kmieni, u affarijiet bdew jikbru flimkien. Ġieli events bdew jikbru l-fashion bdiet tikber. U beda jintroduċi ħafna affarijiet, ġifieri kif għadna għamel party ġo pool, ġo indoor pool, għamel tickets ta' parties naf which ta' Indjan, għamel party bir-rix, għamel flyer bir-rix, kien kreattiv ħafna. Kien kreattiv ħafna. U l-affarijiet baqgħu jevolvu. Ħija kien pereżempju wieħed minn dawk li beda Earth Garden li għadu jsir sal-lum. Il-fondaturi ta' Earth Garden kienu ħija, Peter Paul ta' Tribali u Ruben ta' Koluri. Ta' Koluri. Li ġara bażikament ħija beda jara li x-xena ġiet b'mod differenti milli kienet jagħmilha, ddeċidi jaqaf minn tribu u għal wasal iż-żmien hekk kien ġifieri meta kien jilħaq fej u qed jaħseb li għandu jilħaq x'in jilħaq ċertu livell kien jgħid isma' nikkrea xi ħaġa ġdida. U għadni niftakar pereżempju dik ta' riċenti Earth Garden, jidilli Earth Garden beda hija mid-2009 xi 2006, 2007 Earth Garden beda. U kien ġi fuq għalli braj, ħana x'taħseb fuq din. Għatlu di ġennata. Għaw Malta dal-istil. Mux ħataħdem. U x'ma taħdimx, għalli l-ħadmet barra ħataħdem Malta. Għalli issa tara. U jimort f'dal-meeting, fl-ewwel meeting li sar bejnietom it-tlieta, maħija kont nkun ħafna, kien sar f'post li kien joqgħod Ruben, gżira, ġo biċ-ċadar, u qed jitkellmu hekk u jien għad ħerġin bjadaw. Reġna mid-dar. Ġiri anka waqt il-meeting ma konx kredenti inti li daw jistaw jiksbu suċċess eventualment. Ekku. Ma qbilx maħħa, reġna da, għalix taħseb, għadlu forget it this. Jien ma naqbilx. Għalli għabla sens, di mux għadaħdem. Dis-sens ta' identità ġdida. Ma u x'kien jaħseb? Ja, u kien jaħseb jisma' l-parties issa għazzew id-dinja, jilhom isiru ħafna. Nis, jiena jgħid nagħmilhom irid nagħmel xi ħaġa ġdida, kien jaħseb hija. Jien introduċi xi ħaġa ġdida. U x'ikkawżalek biex inti ma jkollokx konfidenza fil-ħsieb ta' ħuk meta ħuk huwa evidenti ħafna li kellu dil-kapaċità li jaraf.
fej sejra Zbaljat, l-kultura. kont imma dak iż-żmien kont nara li s-soċjetà Maltija u konservattiva, kont naħseb jien. U affarijiet ġodda mhux sa taċċettom daqshekk malajr. Għax anke l-partis, per eżempju, l-partis hija kien tal-bidu ma biex kibru ħadu ċertu żmien. Isu dak iż-żmien għax l-internet ma kienx hawn, dak li jiġri barra kien jidħol snin wara Malta, ġon tiftakara dik. Imma u fit-2007 u għattaj li 7 jew 6, 7. 2007 beda. U meta beda mal-ewwel kien mill-uħ tajjeb. Kien mill-uħ. Kien tajjeb ħafna. L-ewwel. Mill-ewwel. Bistja, ok. Mill-ewwel. Dak iż-żmien u bat-tribali ħadu nejm ukoll fix-xena, allora l-affarijiet kibru flimkien. Ġifieri dik qed inġib eżempju kemm hija kien jissogra, kemm kien innovattiv, kemm kien jaħseb fit-tul, li mhux kulħadd kien jara. Jien ma kontx nara, jiena ma m'iniex daqshekk business minded li nħares fit-tul. U infatti għadu jżiż llum. Ġifieri jara fejn kiber Erdgarden, ġifieri ħija kull ma laħqu sentej, ġifieri kien fundatur 2009 miet. U fil-verità huk x'tib ta' mużika kien iħobb? Hija kien jisma' minn kollox, ta' anka jien fil-verità nisma' minn kollox. Ġifieri kien open-minded ħafna, kien jisma' minn kollox. Ġifieri ġol ħanut kien jisma' pereżempju f'ġurnata tip ta' sounds differenti, hekk deep ħafna. Fil-weekend iktar up-tempo hekk. Skont, ġifieri kien open-minded ħafna. Anka minn naħatijaj u kol, ġvaħna trabbejna mis-siri, kien jisma per eżempju minn Kraftwerk, forsi grazzi għalliħ, morna Il-paġ, veri kien jisma Kraftwerk. Ejwa, kellu vinyls, l-emmulaw, kien fejn gbir tal-Beatles, infatti mis-siri fil-60s kien jgħix l-Ingilterra. Right. U fil-kunċert ta' Wembley rrit jidħol, dak il-kunċert li kien waqaf maħabba l-istorbju, u ma rnexxilux jidħol. Ma nafux da konċert. Tal-Beatles? Tal-Beatles, kellhom konsert fis-60s ġo Wembley. U fil-fatt l-ewwel meta bdejt issemmi speċjali l-evoluzzjoni tad-dance music, ma nafx qatt smajt Sgt. Pepper and the Lonely Hearts Club, jismu dak l-album, Sgt. Pepper and the Atwheel, korretta tnajda. Fi ħafna sampling dak l-album, ma nafx ġielin fajt reċentament insertajtu. Fakkarni naqfu għax. Kellu dali fih Strawberry Fields u hekk. Dal-avveniment li kont tajt inti u xek. Da 65 Wembley's. Dannu naħseb dannu. Missieri jidħol f'dal-kunċert tal-Beatles. U ma nexxilux. U ma daħlux. Ma daħlux. Da naħseb naqta l-klimek kien l-ewwel kunċert kbir ta' ċertu livell fid-dinja tal-mużika. Immaġna 1965 għadna xek. Ippakjat nies, timmaġna 1965 ippakjat nies. Missieri kien jgħix Londra dak iż-żmien u dan. Dajba jissemma Incredibli. Il-fenomenu li kienu l-Beatles u l-modell ġdid ta' celebrity li ġabu u l-idea ta' il-kunċett tal-boy band li jumbat so kosajt perverda. Di għalek, John, tirrifletti dak li kienet jiġri f'kulturi differenti, il-mużika u kif jiraġunaw il-ġenerazzjoni ġdida, tirrifletti mill-politika. Din hija l-ġenerazzjoni ta' wara l-gwerra. Il-hippies mbagħad kienu ġenerazzjoni tal-gwerra tal-Vjetnam. Ir-rejf kienet il-ġenerazzjoni ta' wara li waqa l-ħajta Berlin. Ara l-affarijiet kif imun. Kif jimxu pari passu. Inti tqis li meta waqa l-ħajta Berlin mhux sempliċement il-vant u l-punent f'daqqa waħda krem tir-rikonċiljazzjoni bejnietom. Inti kellek din it-teddida ta' gwerra nukleari, l-ħin kollu xum daw kienu għaddejn bil-gwerra birda, kellek il-Cuban Missile Crisis, kellek din l-ostilità u hemm ħafna avvenimenti fej jingħad li konna viċin ħafna li jkunaw konflitt nukleari bejn il-vant u l-punent. U kienet ukoll konna ngħidulhom ta' wara l-portiera tal-ħadid. Iġveri, xtiġi vant bil-Malti? Il-vant jiġi list, eżatt. List, u xek. Infatti, Ġermanja kienet maqsuma bel-West u List. West, ovvjament. Konna nejdu l-politika tal-West u l-politika tal-East. Infatti, anka u Malta, ħafna jgħidu, forsi vera, li salejt iskonna iktar naqblu mal-politika tal-East. Ekku. Għal-kem ma konniex nejxu f'politika komunista, ma konna iktar naqblu mal-East dik għal-verita, mal-West. Konna soċjalisti, kien hemm ħafna rubija bejn nies bħal Mintov u Ceausescu per eżempju, jew Mintov u Nord Korea. Eżatt. Anka dak iż-żmien biex tixtri television kienet limitata. Għalhekk ma kienx hawn ħafna prodotti
irid tixri prodotti lokali. Dik ġejja minn sistema tal-East. Closed market. Closed market, tħalli inti tkabbar, tħalli l-flus fil-pajis. Allora, konna nixbdu ktarlem. Isma, fil-break irid insemma, fil-break musa naħdu break nasib, wara ħansemma. Daw, Sgt. Pepper and the Lonely Hearts Club. Għaxem momenti jestja fej jiena bħala xat li nħobb il-hip-hop u l-hip-hop u bazat ħafna fuq il-sampling. Għatta għek, ostja nasib, għek kien l-ewel darba li daw kienu qed jesperimentaw bil-kunċett. Tipo, għas qiegħed on beat dal-ostja sampling, għas qiegħed mal-4-4, imma l-ħsejjes li qed jesperimentaw bihom u mbagħad jollu l-pitch tiegħu żgur li influenza naħseb jiena l-imħuħ il-ġenerazzjonijiet ta' li jissuċċedewhom. La dubju. Beatles great shit. U biex namalgama ma hija Desmond, lex ħriġtek naqbar mis-suġġett, hija kien qed jikber f'dit tip ta' ġenerazzjoni. Ġifieri kienet jara x'qed jiġri barra minn Malta, Malta nfetħet kif infetħet l-Ewropa bażikament, u ovvjament l-affarijiet bdew jiġu mod naturali. Ma kien business minded. Allora għal-ġenerazzjoni tagħna Desmond kien il-pionier ta' ħafna affarijiet. U imnalla u għax fil-sens nasib dak il-kontesti kollok bżon xat li huwa business minded li jista joħloq l-ambjent biex il-kultura ta'kom tkun tista' tkompli tifjorixi b'mod sostenibli. Però hija kien tant business minded li per eżempju kellu idea ċara tal-Belt Valletta. Face it more. Per eżempju, hija kien l-wieħed mill-ewwel wine bars il-Belt li kien fetħu ma' kuġinuwi, kienu sħab u Jonathan, il-kuġin tagħna. 222 kien jismu l-wine bar, kien wieħed minn tal-bidu. Li qed max-xattu dak mill-Excelsior. Eżatt, fuq Mar Samxett. Fuq Mar Samxett, eżatt. Illum dal-affarijiet komuni mal dak iż-żmien ma kienux. Hija pereżempju kien ħajiftaħ però laħaq miedhom mbagħad butik hotel il-Belt. Stja. Edat ngħidu kienet tiddili 2008. Meta qasil bil tal-Belt ma kien għadu sar. X'kien ir-raġunament jew kont kelmu dwar di? Hija kien jgħid isma' il-Belt kienet triqda mejta dak iż-żmien. Kien jgħid tiġi żmien fejn il-Belt ħadd tiġi ħafna minna pedestrin kif ħafna mis-cities barranin, għax hija kellu dik il-mentalità u vera dak li qed jiġri barra ħajidħol Malta. Mela hekk Barcellona hemm ħafna pedestrins u hemm ħafna ħwienet u ħafna wine bars u ħwienet cool. Għax Barcellona kienet forsi u Londra minn tal-bidu fl-Ewropa dak iż-żmien. Żgur li Malta ħad tiġri wkoll. Bdiet tissemma li insomma kien ilu dak iż-żmien li Bibilbelt ħajinbidel. Infatti il-mis-60 kien fetħu viċin ukoll Seta Setta. Għax kien qalli ċert li Seta Setta tiġi bħal passat kif nara llum. Stja. Allora għax kien business minded, kien jgħid isma' jekk jiena ħanixtri post u nagħmlu butik hotel, illum ħajġi jiswa ftit flus. Minnaw sa 10 snin wara da ħajġi jiswa ħafna iktar flus. Mela dak li ħanamel illum ħanixtrih b'valur. Fi żmien decade ieħor da ħajswa doppju. U vera. Ġi nġiblek eżempju, da nitkellem fuq business hawn. Dal-post partikolari li dak iż-żmien butik hotels ma kinux jeżistu, hija kien ħajinvesti f'dal-post xi 500,000 euros. Fejn hu dal-post? Fejn Pizza Hut il-Belt hemmhekk. South Street? South Street il-Pizza Hut? Fejn il-Union? Eżatt, iktar fuq minna, u hemmhekk jidilli dal-post istess post hemm butik hotel kombinazzjoni, tgħidli xi simgħu x'ma nafx. U kien ħajftaħha. Missier ma taħx parir, insomma bħala financial control da investiment with kbir. 500,000 Maltin? Qed insemmu 2008. Naħdle euro siġi. Nasib ġa daħlet l-euro kienet. L-euro daħlet 2008, le kienet flus. 500,000 għal proprjetà dak iż-żmien kienet flus kbar. Enormi. Imma kien jgħid isma' daw investiment li ħajrendi. Wara kemm kien business minded jiġifieri. U kemm kien jara business u affarijiet li għandi nkun minn tal-bidu għaw Malta. Ġida, anka fuq il-Belt kien daqshekk jaħseb fit-tul. U konna nkunu meetings, jiena ħija, management ta' ħija, missieri, u kienu jħarqu. Da investiment ta' ġennata, u jew inkoll ma konx nara li jara ħija. Ma ntlaħqitx, ma fetaħiġ dix laħaq 2009. Ma kienx xtra l-proprjetà? Le. Ma kienx taħaxra? Missieri kien, da wis investiment għaw, imma illum dik il-proprjetà tiswa miljoni kbar.
Ġa kemm kien business minded. Ġifieri mhux għal flus, imma barra flus ovvjament x'ax kien business minded, kien jara li jisma' hemm bżonn isir hekk u ħajjiġri hekk. U apart il-business li hemm ħafna evidenza speċjali tixet li kien kapaċi ħafna fiha. Bħala bniedem u kif kien? Hija kien naqra riservat ta' fis-sens. Kien friendly ħafna, imma kien iżomm ħafna għalih. Jiġri hekk hemm xi ħaġa tiddejqu. Kien iżomm ħafna għalih. Ma kienx hemm persun, speċjalment il-familja. Jiġri aħna bħala familja konna close ħafna, konna ħadmu flimkien, ġifieri immaġna jien missieri u fl-istess uffiċċju. Imma kien joqgħod attent xi jgħid. U kien riservat, pereżempju jiena jekk nara l-ħija naqa' dawn kont ngħid hemm xi ħaġa tiddejqu. Ma kienx jisprimu ruħu daqshekk. Jiġifieri jekk naraħ il-ħadd filgħodu fl-ikla tal-familja tqgħod krid ngħid hemm xi ħaġa tiddejq il-ħija pereżempju. Però kien friendly ħafna, jiġri kien lena tiegħu jiltaqa' man-nies. U xi ħaġa li niftakar u nixtieqek tfittxak ma jimpurtax, Desmond Vella kellu ġek tikteb Desmond Vella ħassib. L-aħħar intervista li għamel ftit qabel ma miet. Xi xahar qabel jidilli. U x'viżjoni kellu. Fejn fittxuha fil-YouTube? Le, kenna gazzetta Daily Business ma daqas nafx kien jisimha. Business Today. Business Today. Hemmhekk għandu l-aħħar intervista. Filmjata dil-intervista jew ok. Le, dik saret jekk hemm id-data. 2009. Ekku meta miet? August 2009. August. U fl-imxaq. U hija miet August. Fl-istess xahar. 25th, l-istess xahar. Ġifieri inqas minn xahar. 12 August ara. Inqas minn ġartin. Inqas minn ġartin. Ġis. Emmek jek taqrax viżjoni kellu hija. Dak iżmin konna għaddejn free session by the way Malta, pal-Ewropa, pal-dinja. U hemmhekk il-mistoqsijiet interessanti ħafna. Għadel, dur waħda, u sipek żewġ excerpts jek tistgħu tgħid daqqatit forsi inti James ukoll. Żewġ excerpts li huma interessanti. Jiġri, skużana ħansaqsik men, jiġri intom ma kontux qed tistennew li. Le hija beda jħossu ma jflaħx lejn l-aħħar. Aħna fil-familja mbagħad pressjoni anke bla pinnola kuljum tal-pressjoni. Hija kienet titlalu ħafna pressjoni u lejn l-aħħar ma kienx qed iħossu sew. Però lilna għalhekk għatlek il-familja mhux kien jgħidilna. Lilna ma kien jgħidilna xejn, ġifieri ma kienx jgħid li brajt ħosni ma niflaħx dal-aħħar jew lil missieri, kienet qed titlalu ħafna pressjoni però l-viċin tiegħu. Fatti kien hemm ħabib partikolari wara għalinna li kien għallu sma' mhux qed noħossni sew dal-aħħar ta' ma nafx ġieli. Għallu ma tajtx il-missieri tal-pija tal-familja tgħidilhomx għax ma ġin ninkwethom. Daw affarijiet li skoprejnihom wara ġifieri ma konniex nafu. U hija miet ġifieri kien Ċipru kellu blood clot bażikament, ġifieri huwa stroke. Kien telatlu ħafna pressjoni u ċaqbu miet. Dak iż-żmien kien żmien recession, ġifieri kien hawn problemi naqa' fil-business. Ġifieri il-fashion kienet għaddejja minn challenges kbar. U l-pressjoni kienet fuq, ovvjament, u bħal kull businessman ieħor dak iż-żmien. Insomma, u tabib kien qallu mura tal-ġimgħat fil-mobiles, dak iż-żmien mobiles bdew kienu ġiġa. U sriħ. U l-intenzjoni ta' dik il-holiday kienet biex imur Ċipru biex jisriħ biex jaqtam il-business. Infatti fl-aħħar kliem li għatlu għatlu dejja fi dak l-lost mobile u ħallik mill-business, ħalli fidejna. Toqgħodx taħseb. Għalli u għabra għalli għan iprofa nagħmel dik l-aħħar kelma li għalli miskin. Insomma, l-ġimgħa siefer u s-sibt taħħas ħażin u daqshekk. Tifel tiegħu kull ma kellu 4 snin, Travis, ġifieri llum għandu kemm 17. Ġifieri kienet ċokk. U dak iż-żmien il-medja inkollu titkellem fuq Desmond, ġifieri hemm ħafna artikli wkoll. Ġurnalisti jċemplu x'inhu jiġri vera li smajna Desmond, naf kif inxterded il-kelma. Kien spiċċa anke fl-news, isma' Desmond Vella l-entrepreneur, popolari għall-ħwienet u għall-festivals u dan insomma, qiegħed ħażin u dan insomma. Għax imbagħad li ġara kien fuq il-magni hija taw ċans konna nafu li tidher diffiċli u mbagħad Tuesday u Wednesday kien il-birthday tiegħu, ovvjament mbagħad intfewlu l-magni u daqshekk, ġifieri. Hekk kienet xaġa ta' malajr ħafna. Mistija ġifieri xi mar jistrieħ. Li suppost traħ. Fej suppost traħ, ġismu ġeda. Daqshekk, ġismu ġeda, ġifieri li kollox ta' malajr. Imma impressjona ruħi kemm kien maħbub u kemm għadu maħbub. Ġifieri anke
fawissu ktibt fuq hija tfajt post dem tfa post fuq hija meta laqżmienu. Facebook jinfaqa kompletament. Ġifieri kummenti li jkun hemm tal-bliħ u n-nies jixxerjaw, ġifieri speċjalment tal-età tagħna u hekk jisemmuh baqa' maħbub. Immaġna, bnida bħal dak ibiddel ġenerazzjoni. Ġifieri kont naf li hu maħbub, imma ma kontx naf li hu daqshekk maħbub, ġifieri niftakar anke fil-funeral tiegħu inkredibbli nies li kien hemm. Kien sar fil-Knisja ta' Santa Fina Bekirkara, enormi dik għandha fuq u isfel. Nis kienu fuq isfel fuq barra, inkredibbli. U anka politikanti kienu tkellmu fuq u ġi daqshekk kien ma bsartux daqshekk li jafuh nies, sinċerament, ġifieri bil-Prim Ministru, bil-kap tal-Oppożizzjoni dak iż-żmien, iċemplunna jkellmu l-missieri, impressjonanti kienet. Inkredibbli għamel. Kif qed ngħidu impatt kulturali kien kbir, stija. U x'ħasraw ta' limit ta' 34 u wara x'impatt tagħmel. Wara x'impatt tagħmel. Kien kuntent mostly hu? Iva naħseb. Minkejja l-istress. Nasib l-istress jew kien tip naħseb li l-istress joxa fieħu. Kien dem jivvinta, ġifieri ftit l-aħħar business fetaħ kien 22. Wine bar u missieri kien qallu des tidħol ġo catering kien għaliex dak joħodlok ħafna ħin bil-weekends kollox, diġà għandek ħafna, għandek events, għandek 9 tiħwienet ta' ħwejjeġ, kellu kumpanija tal-marketing, waħda minn tal-bidu wkoll hawn Malta. Red Orange. Kienet waħda minn tal-bidu, ġwara kien minn tal-bidu f'ħafna affarijiet. Kien jissogra ħafna u kien jgħid li l-barra jaħdmu Malta jaħdmu. Minn meta kien tfal kien intraprenditorjali. Ħafna. Ġifieri anke l-iskola u hekk kien kollu joħlu. Anke l-iskola, kien kreattiv tal-bliħ. U dik l-intervista vera l-qalbi ġifieri. Sibtek żewġ excerpts tajbin mela tella naqra. Mela, il-ġurnalisti staqsi, why do we have such bad service at shops in Malta? Because abroad you get to employ people who would have trained at schools dedicated to fashion, whereas here we have to train the staff ourselves. Some outlets do not bother, but we do. And this is chiefly because we do what we do with a lot of passion. For instance, we also take our staff abroad to the mother company so they can follow the process from the design stage to production. This way they are well versed with the products we offer. That said, I still maintain that the government should provide the opportunity for formal education in service and customer care. Sadly, a lot of businesses in Malta are still very traditional. U għad teżisti l-lum li. Fl-edukazzjoni fejn tħol customer service with a smile, barra teżisti. Għed in 2022, ġedat jgħida 2009 u hija. U probabli għalek kellu daqsek suċċess omma. Ekku, anka fil-fashion ġivir hemm skejjel barra minn Malta fejn tħol fashion. Illum, għadna sal-lum, l-emkas ma jidillix hemm courses. Fashion? Ma nafx. Nasib hemm xaġa sartoriali fil-sens ta' tessuti. Mux f'kuntest ta' retail, nasib f'kuntest ta' design, immaġna xi ħaġa. Surely turnover has decreased during these times, 2009 or recession. What are you doing about the general slump in demand for consumption? We're doing a lot of studying throughout the period of recession. Some businesses keep talking about cost-cutting measures, which we are also doing, but we simply cannot stop there. This is the time to invest, the time to attack and invest. Even government needs to change the way of thinking in a world that's changing so much so quickly. Dawn ekkul ma kellu 34, eh? Jeez, yeah. Min kienu l-interessani min kienu l-mentors tiegħu u anka tiegħek mużikalment staqsejtek nixtieq nistaqsilek, ma nikkonkludu l-kapitlu ta' Desmond. Kellu mentors għax fis-sens illum il-ġurnata tipo jekk jiena qed nara x'qal Mark Zuckerberg. L-argument mhux m'għandix opinjoni fuq fil-verità. Nistgħu naqbad nidħol fil-Google u noqgħod nara biex Twitter tiegħu. Kellu l-min isegwi xi li kien jispirah. Li hu żgur missieri kien itih pariri ħafna fejn jidħol business, però missieri
pessimist, bħala financial controller pessimist. Kompletament il-kontra ta' hija. Ġifieri hija dejjem rid jiftaħ, missieri kien jgħidu li għandek biżejjed. Bħala missier u bħala persuna aktar pessimist. U konservattiv. U probabbli għalhekk naħseb fis-sens ġili missierek irnexxielu jiddiswadi lil Desmond milli jkompli. Per eżempju, di tal-Boutique Hotel, missieri jwaqfu. U l-lum jiddispjaċih missieri. Jgħidli kieku l-Desmond tħallejtu kien ikun waħda mill-ewwel Boutique Hotels u t-tifel tiegħu ħallilu Boutique Hotel. Ġifieri, ma jien li taffaxxinani minn hija, ġifieri kellu 34 hawnhekk u qed jitkellem hekk. Hija ma kellux background edukattiv ta' livell terzjarju. Junior College, jo, dak fi żminna 6 form ma marx. L-Università ma marx. Da kompletament. Spiċċa skola ta' 16. U levels ftit kellu jekk kellu. Imma ta' 18 fetaħ l-exit, ta' 17 fetaħ gwarda manġa. Pstija. Ta' 18 fetaħ l-exit. L-exit u 17 l-ewwel business kellu gwarda manġa. Xaġek. Tgħid li minn fejn tgħallem ngħidlek ma nafx, xaġa naturali. Għax biex tifhem kif tagħmel is-somma ma nafx da krieħ l-ewwel ħanut. Krieħ. Għax tajt qalet ma nagħin ħanikri biex naqem ma fil-waqt li ma kellux courses ta' marketing u daw l-affarijiet, kien qed jitkellem fuq affarijiet innovattivi hemmhekk ara. Ġimgħa tgħid la ġimgħa qabel ma miet, jiġifieri dak huwa l-fenomenu ħajja, ma daw in-nies imutu saru mbagħad. Tipprovax tifhimha. Mela, bro, biex imur lura l-istorja tiegħek 2000, huk mit-2009. Inti dik l-istess sena qabletak it-tinnitus? Le, it-tinnitus mbagħad tajb li ngħidu tinnitus dak it-tisfir kontinu li inti tiqpa' bih. Mela fil-waqt li jiena kont għaddej gas dawn, kont anka barra minn Malta, niġri l-emmulaw, tu sarajt full-timer kont. Lejx mbagħad tant kibru l-affarijiet, kont nagħllem ġo studio mit-tnejn sal-ġimgħa, kont nagħmel programmi ta' radio, xi 7 snin mal-PBS, stazzjon kien jismu 1066. Kien Alfi Fabri. Alfi Fabri. Dak sar minnu Alfi Fabri, nixtieq intervista. Alfi qed jgħix Għawdex. Għajnsilem Għawdex ilu ħafna. Għandek kuntatt miegħu? Le, diffiċli biex tagħmel kuntatt miegħu. Smajt. Diffiċli, però milux rajtu Għawdex, kelli nitla' Għawdex, u rajtu, ħadna pjaċir ħaritrat, żommu tefa' x'għadu juża Facebook, imma jekk tagħmel kuntatt miegħu tibgħatlu ma jispontix. Imma għadu jisegwi, Alfi kien. Kien soċievoli ħafna, le, Alfi kien għamil Malta sajf le minna lija. Alfi għandu storja sħiħa ta' entertainment videos. Ġanka videos taħija, ġvitani ħafna videos taħija. U Alfi kien mill-lejtis kien ġiġa beda jirrekordja, dak iżmin iktar fuq daw ta' tinjeg gruppi li kien hemm. Malta sajf, per eżempju, l-flejtis kienet xi ħaġa innovattiva wkoll. U kien jippreżentaħ fuq YouTube issibu. Imma u kien jorganizzaħ ukoll Malta sajf. Kellu xaqsa, jidilli kellu xaqsa. Dak kien ħareġ għall-politika ta' ukoll tiftakar. Mela u missier Michael Briguglio, Lino Briguglio, li kien mal-Labor, u missier Defni Caruana Galizja. 80s, 87, il-Partit Demokratiku, le, xkien jizmum. Fitxilu wahda xissa nibqa. Mela il-Partit Demokratiku jew xi ħaġa. Imma kien ħarġ għall-politika wkoll. Kien karattru kolorit ħafna u għalfejn. U fuq il-medja kien naħseb Alfi kien l-ewwel wieħed pionier li kien jippromotja anke talent lokali, ġvida flejtis li kellek ix-Xandir Malta biż dak iż-żmien. Kienet minn dawk li kien jintervista kantanti bil-metoda dak iż-żmien. U Alfi għandu librerija enormi ta' intervisti. Nixtieq insomma, jekk qed tara dal-Ossja podcast kellimni. Nissuġġerilek għax interessanti, Alfi għandu ħafna xi jgħid. Insomma, dan li ġara. Tinnitus mbagħad. Normalment x'kien jiġri kont indoq, kont nagħmel jumejn 3 l-iktar, kont ngħidu issa jitlaq. U dal-Ossja tisfir ġimgħatejn li ġimgħat ma telaqx. U ġennintu, ġifieri immaġna bil-lejl inkollu hekk. Li għedni jek sal-lum, ovvjament, ma tistax jissewieħ. Mortant professur, ġo klinik privata, tefani ġo kamra, kamra zejra b'sidġu bħalda, b'joystick, u kien għalli kull darba tismaħos safas dil-buttuna ta' joystick. Il-qiqa hekk b'sewda, buttuna ħamra. U beda ġejħos, pip, da.
Daqqa waħda l-ċertu minuti jiena ma bdejt nisma' xejn. U bdejt naraħ fuq il-laptop għaddej, ġieli għaddit xi minuta u nofs, għandna l-problemi hawn. Għalli insomma tista' toħroġ u ħriġt. Għalli inti x'tagħmel? U għatlu x'nagħmel u hekk u dan insomma. Dak iż-żmien kelli 28-29. U jien bdejt ta' 16-15 tinsiex, ġifieri bdejt żgħir ħafna. U s-sound systems dak iż-żmien mhux bħallhom, ma kinux effiċjenti bħallhom, ġifieri jagħmlu ħafna iktar sara. U għalli għara x'ħad tagħmel għalli għax għandek problemi kbar. Dak iż-żmien ta' 28-29 dil-widna bdejt nisma' 10% inqas minn normal u di 7%. Għalli ta' 28-29 hija ħafna. Għalli la tal-50 issa wasal biex da għalli kapaċi jkollok hearing aid. Għatlu ma jima sax niqaf, possibbli. Għalli ma rax ħad tagħmel. Għamilli mbagħad hearing aid silikon ta' posta biex jaqtaw id-dibi sew u ma sajx nidrom. Pero mbagħad iddeċidejt li isma' jħan nibda njażel. Bdejt indoq fuq gigs li kont naħseb li huma tajbin, barra Malta żammejthom, radio żammejtu u għaw Malta bdejt indoq ma dawk li naħseb li huma aktar li ħossni iktar f'stil tiegħi bażikament. Bdejt tkun iktar selettiv, Selettiv. Li ġara mbagħad meta ġara taħija sena wara kienet iċ-ċerjon dik jgħid kienet daqshekk ħanijaf. Assolutament. U għaft. Trauma wara l-oħra, ngħid il-verità. Ta' tinnitus kienet xokk. Li naf li smigħ tiegħi naqas drastikament, li naf li għandi dat tisfir ħajqa miegħi. U li naf li ħnispiċċa b'hearing aid, kienet xokk. Mbagħad ftit xhur wara ġara taħija. U insomma, hemmhekk waqaft kollox, u mit-3 snin kompletament wieqaf, ma rridx naf xejn. Ovvjament it-trauma taħija ma nitx. U sena tant il-promoters ma jistax ikun, terġa' tibda wkoll kif jista' jkun mill-veterani u tieqaf għadtilhom żmien nagħmiltu. Insomma, u l-mara taħija ta' Desmond qed tgħid le kieku hawn Desmond żgur iridek teqpa', il-mara l-istess, dak iż-żmien konna għadna ma żewġniex, kienet tgħid le teqpa' ma jistax ikun ħik kieku hawn ħuk żgur ħajrabja miegħek, ommi l-aħfrela l-istess u missieri insomma. U jien għat le, dak li kelli nagħmlu għamiltum, ma rridx naf. U għaft, kompletament. Għamil 3 snin assolutament ma konx nafx nħiġi. Kif tiddiskrivihom dawk il-3 snin? Iżolat, iżolat. Iżolat, ma rrid nara l-ħadd hekk. Iżolat kompletament. Ma kienu 3 snin fis-sens mhux biex ikun sentimentali, ma kienu ta' dwejja riflessivi. Kont qed tipprova terġa' tfittex lilek innifsek int minn. Dejt nipprova nara jien min jien u kif fejsa mur f'ħajt, ġifieri bdejt nfittex il-kwiet, ma bdejt nfittex istorbju. Ġifieri biex ngħid kollox kont għajjejtna, immaġna, minn 95 sa 2009 dejjem fl-istorbju fit-taħwit, fil-ġed, ngħix bil-lejl u ma ngħix binar, norqod fit-8, 9. Għalla-folja kont żgħir, kont żgħir 29. U bdejt nfittex il-kwiet li nippreferi imur mixja fil-kampanja fil-weekend, nippreferi fis-sajf nagħmel barbecue, nippreferi mmur nom jiena dak iż-żmien it-tfajla u ħbib tagħna insomma. F'dawk it-3 snin iż-żewġ ta' tfajla jew? Iż-żewġ 2013. U 2012 għamilt il-comeback. Le, ġifieri wara. Issa l-comeback tgħid li kif għamiltu l-comeback. Ma qabel il-comeback, xi interessani dak il-perjodu fejn inti f'daqqa waħda inti kellek identità li sawwar ta' minn meta kont teenager sa meta ser adult. U f'daqqa waħda minħabba dawn iż-żewġ daqqiet imdaqsa, inti ġejt li jisma' jiena ħanieħu pawża u ħanieħu pass lura u nerġa' nistudja jien minn jien u nimmaġna kien naqra mument eżistenzjali. X'tallimt dwarek f'dak il-ħabta? Isu taf għalfejn nistaqsix, isu meta tgħaddi minn perjodu ta' ħafna ġennu kaos, ma tantx ikollok ħin biex tipproċessa lilek innifsek. U naħseb id-DJing qatt ma tani opportunità nifhem li nnifsi. Taf tkun flajn in-nies ġieli taħdem, mhux dejjem titħaqtax naturali. Ma fl-entertainment jekk inti ħadd muru d-doq. Speċjalment fil-clubbingu, l-stil ta' mużika tagħna tistax inti tkun paranoid, ma tifhem
tkun enerġetiku. Allora dejjem inti m'intix tkun reali dejjem dik għal-verità. Ġieri min jaf kemm il-darba xtaqt noqgħod dak iż-żmien tfajla tiegħi, relax, ta' zambejt, però jiena fis-satejta fil-ħodu dik ir-rieħu l-kesħat imur indoq. Eżempju. Ma kellix ħin għalija, assolutament. Allora dak ix-xokki, dak id-daqqiet, nifittex li l-nifsi u bdejt nifhem nisma'. Drogi ma jagħmlux sens, il-ġen mhux dejjem jagħmel sens, tajjeb li toħroġ u tuħu pjaċir ma jafhem. U mbagħad indunajt anka l-esperjenza ta' hija kien gas down. Dejjem għaddej. U mbagħad bdejt ngħid jien pereżempju ma x'sens fiha l-ħajja. L-inti dejjem għaddej, iż-żmien għaddej ukoll u m'intix tifhem dik li hija vera ħajja. Fatti kien hemm ħafna minn qalli kif inti ma tħallx fil-business ukoll. Warġa ta' ħajja ma rridx. Preferejt li nimxi l-passi bil-mod u nimxi naqra milli naġġel. Ma rridx il-ġen, bażikament. Rid ngħix il-mument. Ma rridx naħseb issa sa 5 snin sa jiġri. Bdejt insifer iktar, bdejt imur kunċerti miflok clubbing u clubs. Ġifieri pereżempju mort mal-mara dak iż-żmien tfajla nisma' l-YouTube pereżempju ħadd basta kienet jagħmlu 360 tour dak iż-żmien. Stil kompletament differenti minn tiegħi, ħadd pjaċir. ċarri differenti, bdejt nfittex affarijiet differenti. U hemmhekk bdejt nara li nnifsi verżjoni differenti, bażikament. Ġifieri iktar ħaġa li iżda taraft li speċa dik il-ħajja għaġġiela ma rettix u rrid iktar speċa ninqum fil-għodu, nuħu breakfast tajjeb, naħdem nagħmel ġurnata tiegħi, fil-għaxija noqgħod relax, mur mixja fil-kampanja, dik hekk nisma' la safar, daqshekk. Insifer immur kunċert differenti jew fil-kampanja, dik id-dinja kompletament differenti. U bdejt nara ħajja kompletament differenti. U l-istess dik ma jiddispjaċinix minnha. Imma mbagħad għamilt comeback. Issa, dak il-comeback jiena assolutament ma rridx nagħmlu. U l-eddej, u li ġaretta, ħalluni għat relax, insomma. U kien hawn promoters partikolari għallu li wasal iż-żmien li tagħmlu. Jekk ħan nagħmlu ta' nejka bżonn, sarentan ġid ġenerazzjoni ġdida ma konċert. Min kienu l-promoters? Illum jagħmlu glitch, dak iż-żmien kienu squadron. Okay. Daw l-istess nies. Kienu ħbib tiegħi u għadhom ħbib tiegħi u puxjawni. Però laqtitni kelma il-mara dak iż-żmien, kienet ilha tgħidili u darba nitkellmu u hekk, ġieri kienet emozzjonatni qed l-isma' kemm il-darba għatlek aħseb. Desmond bdik. Kieku Desmond jagħtaw fuq is-sufan għax jgħidlek. Mhux tagħmel dal-comeback, mela minn dak l-ossja sufan u għamel comeback. Qatt bimħabba leħieħa nagħmlu. U għamiltu. U impressjonajt ruħex, niftakar ġimgħa qabel kien sold out kompletament, ġifieri u jekk fuq YouTube issib Junior B Comeback u tara l-intro, il-vibe li kien hemm tal-blieħ, ġifieri Junior B Comeback naħseb. Dik nistgħu naraw b'naqa' sound jew. Dik intervista li saret li ma ekku comeback interview. Dan ti tara? Jekk tikteb Teddingers naħseb jitlax kien saret Teddingers. Dak l wieħed. Intro dik dak. Li ma dak tan fuq. Nistgħu naraw b'sound. Mela ne, ġi. Il-vibe li kien hemm. Li l-ewwel diska ġifieri. La xbels. Dak li nkun sanaqat il-lostja. Qed tifhem? L-ispalla u ta' kien jisu konċert aktar mill party. Uff. Dak il-ħin it-tlaqtek, dajt nuħu pjaċirien. Il-pakjat, ġviri. Dal-vocals xinu ma? Di o fortuna, ek. O fortuna, għalli, Kienet ħagġ, di. Da il-rekord u għek li għandek o fortuna s-sampiljat għal fuq il-tekno. Track Ray fil-verita, di ħagġet early 90s. O fortuna fucking wild, ġviri.
naġimatejn niftakar ma għarax feedback kienem, tickets kienu xi 12 euros. Zomma ħarja fil-background. Ħarrirek, ta' sestija fucking għanet n-imbosta. U l-exit kien għadu miftuħ dak iż-żmien. U impressionajtu kien sold out u kien persona kienet lesta tħallas 50 euros. Estja. Dak il-moment imma, għax ovvjament tkun ilek 3 snin ma titlaq qudiem id-deks u qudiem nies, ovvjament nassum li prattikajt qabel. Bil-taħti. Qabel ma bdejt kont qed bull taħdek. U mbagħad il-moment li bdejt tara dawk in-nies fuq l-ispalla kif waqa' qalbi sploda kull mem biex nimmaġna rax ta' emozzjonijiet kbar. Kif inexlek iż-żomm? Ġesu. Dat tennis. Dat għannof sedi firri champion, ostja. Buzz tal-bliħ. Cheerleader et iħossu. Min jaf minnu. Amazing. Imma xin ġili ġrat li per eżempju nitla fuq il-park u reaction tant kont kbira li ostja taħsdek u tinsa dak li kellek teknikament tagħmel. Aħna sabġat li ta' ejju. L-għu niskelli nuqqas esperienza u dimni 3 snin, ġi 3 snin fjom. Mux hekk. Għalek qed insaqsi. U mux isek mort minn, kontilek 3 snin, un bat bdejt ġobar zaħir u bdejt 3 snin. Ġowiċi. Eżatt. Pero fl-istess ħin un bat tatni konfidenza, ġviri xin bdejt nara n-nizdaqsek rivellati għalli għal-ħagġa, un bat rivellati jed, ġviri. Stjandi għabli t-mur, essa. Għaddi xie trek oħra. Kien hemm vibe tal-ġen. U batat. Di xini di? Di kontinuazzjoni tal-ek? Naqqa Sound King. Di rocker jisimha dak iż-żmien. Xini? Trek partikolari jisimha rocker. Żmannis. Hemmhekk hemm ġotem ta' Scream Daisy qudiem araħ. Semmejni l-ewwel. Da, jfittini fil-lira. Ejja taraħ. Aw, kienu ħobba, naqqa party. Ma wafqux in-nies. Wild, bro, wild. Mela, baxxilu ħarira. Iġviri, mela, etnajdu 2012 għamilt il-comeback. U bat, dal-parti ta' Junior B repeta ruħu, le? Bat li ġara ħna d-deċidejna biex l-element ta' Junior B pa' exclusive kont namel parti f'sena. 2013 un bat morna Busquet Roadhouse, l-lum Chateau Dax, u kienu bieħu over 1,700 tickets. Istija. Da bliħ kien da kien. Dak kien l-ikbar parti tijak? Bħala Junior B, bla dubju. Bħala n-nis ġew għal Junior B. Ġimat li ġara minn ma sabx ticket ġi, u l-kelma tiġri u għada ġib l-ħara. Naħseb hemm xi video 2013. Junior B, Busquet Roadhouse. 2013, xu bad baqaj Isma, ġibirħa, kellek iġib li xi ratti. Daqseg għoppen. Issa batomna. Ifem, jina wara 3 sijat taftakar, ġiviri. Dan tijak? Da l-after movie, tajjeb. Tidu sound? Da l-after movie ta' Jesus is coming, dak għax kelli xarri twila u. Aranni. L-istess, nisu konċert, issa. Għarx kienem ta' nisala. Dak il-Roadhouse dak. Busquet hemm isfel kollu, għamilna stage. Fej, dak jiġi taħt il-restorant ġiviri. Isfel, barra. Ma għandek il-pergola fuq. Għamek konna minni VIP area, ġem. Da kien bħala tiegħi personali kien l-ikbar bla dubju. Xitħos, bro? Xitħos? Meta nara l-antiki? Da dal-moment jek. Le. Inti nostalġiku. Ara, ħafna. Issa bdejt indoq naċċetta l-gigs wara l-pandemija, ġieni. U l-pandemija kellha effett fuq. Tant kontent inkun nostalġiku, nisbaqgħu ġejjin. Jekk in-nies iridu ħanerġgħu mhux ħajja waħda għandi. Nitlef ismieħ, fakit, nitlifhom. Tassox, inti għandek
dak ir-riskju. Jien monitorjaħ? Jien għandi filters ta' posta, grazzi għad għal-filters qed indoq bihom u naqta' ċertu DBs. Ġillum teknoloġija avvanzat b'tali mod li tista' ddoq u tagħmel inqassara, però xorta tagħmel ħsara. Imma jonqsu b'xi 20 DBs. Aħna bażikament ġo club biżu jkollok isma' di, medja ta' 140 dB. Il-widna jekk min jista' jiżbal l-iktar li tiflaħ 60 dBs li ma tagħmilx ħsara. ċiri doppju iktar. Ġi daqsek namlu ħsara. Dal-filters li nkollu bihom, indi ġviri? Ġo klabbi. Ġo klabbi. Eżat, ndoq bihom. Namel ħsara. Imma etnuħu bas namel, etnuħu pjaċir. U l-majk nejdi, l-asma jien għandi 43. Mitla fi smieħ, illum għaw teknoloġija u forsi mut ta' 60, tfadal li 20-30 sena oħra 70. Jek għednu pjaġir għanamela, u s-sat naħseb bil-kontra ta' 2012. Għednu pjaġir għanamela, la tkun fik, John, inti tħobba l-mużika bħalek tkun fik, ħad ma jneħħilek ta' dik għal-verda. Jien għandi jekk, ġifiri, inħoss n-nuqqas tal-mużika, nħossa minn kelli li ma namel, imma nkun mejt, per eżempju, del-waqt ħajdoq u-djun. U nitkellmu jena u Charles, namlu song, bro, namlu song. U komejr, per eżempju, najdlu, fuck it, bro, nitlek sorpriza, namlu għala remix ta' xaħġa. Jek tamela tiqpa. Jek tamela tiqpa. Teħed. Le, ta' ġarali, jisu kont tajtu l-axar daqqetin ma laħwa ta' għadil, konat namlu album bat waqafna. Għax kelli tarbija u speċa sartu komplikata għajti. Umbat ġenitament stednuni fuq program ta' televizjoni, damu jistednuni fuq program fuq dal-program. U dom najdulom le, ma mbagħad kien ħajibda l-podcast u għadna fuck it, ħammur fuq dal-program biex najt n-nis li ħajibda podcast. Insomma, u parti mill-raġuni, mill-pat kien riduni nirrepja, u jena x-nirrepja, bro, li ma nirrepja għalna xie 10 snin, nirralli. Insomma, minna perswaduni u għamilt silta live fuq dal-program li kienet, insomma, xafjen doqti għajta s-norba mitinajt. Sadly. Għajna. Naraw bieċa. Fuq tal-għona u. Dik. Rajtu tal-program, maħ niftakar. Mawra salħadnu ta' Derek mux tranzazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Jammu, da meta kien John? Xi sena u nofsilu. Għadek jemmen. Għallik, għadek jemmen. All right, is it okay? Of course. Għal, dawk. Lirika tijak? Mela. Ukoll? Mela. U mużika? Mużika kien kitiba ħabib tiegħi jismu Filip. Sejt kun jomu Filip. Insomma, cello. Konna stakkarna ġo garax aħna u konna milna dal-album meta konna tfal bolo ħimġinen. Naħraw ġo barmil, bro. Ebbe serje tajb. Ħafi. Insomma, mbagħad qabditni l-lebliba u mbagħad kelli vera ftit nagħmel xi ħaġa oħra ovvjament qed nieħu bastal. Qed tidher li tuħu pjaċir? Bastal. Tittamela, John, tittamela. At some point, there will be. Lirika tiegħek, għadek hemmhekk jiġifieri. Le, tittamela, John. Xi darba nagħmlu remix. Mela. Tittamela. Mela. U issa allura ġifieri issa tagħmel naf li qed tagħmel gigs, biex ta' x'inhu kif qed tarak, kif tara l-pożizzjoni tiegħek fil-mużika? X'inhi? L-affarijiet evolvew ħafna anke mużikalment. Illum ħafna iktar edukazzjoni fil-mużika, sa dan it-tant il-mużika evolvit ħafna, ġifieri jekk titkellem fuq it-tekno ta' 90, sejlu 2000 tu tekno tal-lum bidel ħafna. Ovvjament, teknoloġija bidlet l-affarijiet. Ġifej, jena mdorri analog bit-turntables.
għadna nużawhom ġifieri ndoq bihom, però llum hemm CDJs, iktar analog, iktar digital. Nistgħu forsi nispjegaw id-differenza bejn analog u digital. Ekku. Bażikament qabel sempliċiment vinyl u żewġ turntables, jew tliet turntables. Ġifieri għandek diska, scratching, mixing u tfajt kollox hemmhekk, hemmhekk għandek il-vera teknika. Illum għandek id-digital, għandek CDJs, iktar faċli biex jiddoq fil-verità. Biċċa pendrive, titfammek, tista' tgħinek biex tagħmel synchronization, ġifieri tagħmilek il-ħajja aktar faċli. La, tissinkjalek il-beats. Fatti jkun minn jitgħallem x'issib l-RPMs li jkunu. Tgħinek. Anka jessibilek. U display tik il-BPM. La. Ġifieri kienet indoq 130 beats per minutes u jiena qed indaħħal trek ma' oħra, naf li dik qiegħda 130 meta immur għal 130. U tajjeb insemmu wkoll fi żmien tal-vinyl inti rrid timmarka fiżikament fuq il-vinyl fej tibda. Ekku. Kompletament int għandek vinyl u ġifieri hemm assolutament kreattività barra li tfotti darek. Ikollok basket vinyls kien fucking tqil, kien tqil, ġifieri llum għandi imbagħad ħafna minn dari u żgur li minn dak iż-żmien ġej kien tqil. Hekk għandek basket ta' 40 vinyl. U partikolarment għalik li inti ma kellekx setlist preparata, inti kont tagħmilha spontanjament, allura inti għandek bżonn kemm jista' jkun għodda differenti fl-arsenal. U kelli dak iż-żmien meta kont naħdem nippreżenta mal-PBS programm. Kont immur PBS, nagħmel programm mill-10 sa nofs il-lejl qabel ma nies joħorġu kollox fuq vinyls, ma kienx digital ħaġa, allura jien biex nippromotja l-istil li nħobb jien li ma kienx mainstream u qatt ma kien mainstream. Vinyls kont nieħu. Mbagħad mela kien ikolli pereżempju tracks li kont indoq fir-radio, tracks oħra li ndoq fil-klab. Allora kont inkun gas down, ma kontx imur lura d-dar u nażel diski, kont nieħu basket sieħu neqpa' għaddej minn posta l ieħor. Għad tista' timmaġna. Però kienet kompletament analog il-ħaġa. Bil-labra, turntable bil-labra, u inti għandek il-vinyl u inti qed teqleb bil-labra. Illum id-dinja hija kompletament differenti. L-iskill illum x'inhi allura? X'i jagħmel DJ tajjeb illum il-ġurnata? Kif kienu kif llum DJ tkun onest miegħu nnifsu fl-opinjoni tiegħi. Ġieli mhux idoq dak li jħobbu nies, imma doq dak li tħobb int. Issa kif għad fil-bidu ġieli n-nies jifmu meta inti qed tkun leali lejk innifsek. Jekk jafu, Junior B jafu xi doq, jekk jien għandoq tracks faċli u li jifhom kulħadd u ta' radio, jafu dak mhux Junior B. Ħanaqat għandek żgur. Mela jekk jiġu jisimgħuni jafu li jien għandi l-istil tiegħi, issa tħobbu ma tħobbux dak huwa l-istil tiegħi, jiena kien doq. Tifhimni? Ġifieri li jagħmel għalik li jagħmel DJ tajjeb l-ewwel net huwa li jkun ikollu identità. Identità. Fl-istil tagħna ħanitkellmu mhux tal mainstream tal-pop differenti, ġifieri inti preżentatur tar-radio, ħaddoq dak li tar-radio, jien nitkellem dejjem fix-xena elettronika li mhux daqshekk mainstream. Allura minnu fix-xena tagħna dejjem dak il-parin tiegħek. Kun int doq dak li tħobb int. U biex vera tkun tekniku, tittuża turntables, tibdix digital, ibda analog. Għax l-arti vera ta' DJing ġejja mit-turntables, mhux ġejja mid-digital. Xittik imma li tibda, ma jistax ikun li naqra ek nostalġiku li tajt il-ċat tibda bit-turntables, jew hemm valur li inti ħad titgħallem xi ħaġa meta Itnej li huma. Hemm valur u biex vera titgħallem id-DJing. Imma jekk illum il-ġurnata speċa jena nista' narma bis-CDJs. Ovvjament, ħafna jibdew hekk illum. Però biex vera titgħallem it-teknika titmur analog. Li int għandek biċċa vinyl, għandek il-grooves fiha, kull ma għandek labra, tqabbes il-labra, tot il-bars, 4 jew 8 bars, inti titla' sib it-tempo, għandek il-pitch, u inti bda fejdja, u tla, scratch check hemm bżonn, u tla, u ħallat, u kun kreattiv. Hemm kreattività vera. Nice. U naħseb, sorry, bist minnos. U naħseb ukoll minħabba li l-ex-DJs u hekk issa saret ħafna iktar aċċessibbli, fis-sens kulħadd jista' jgħid li nnifsu DJ għax għandu l-ex-DJs. Mingħajr ma maqdar għax hawn talenti xorta. Però huwa aktar faċli li fatti faqsu DJs kemm Malta kemm barra. Anka producers, di xi ħaġa li ma kellix fi żmieni llum m'għandix ilina liha. Pereżempju llum anka barra minnu DJ huwa producer fix-xena tagħna. Illum għandek software, għandek ħafna softwares,
U daw is-softwares ituk opportunità tal-ġen. Daqsik jkun għandek studio sħiħ. Allura għandek ħafna producers. Għandek producers, il-sound jinstema mhux daqshekk ta' kwalità, u għandek producers tal-bliħ, anka lokali, li daw sajnjaw ma' labels lokali tfal ta' 20 sena u qed imorru tajjeb ħafna. Ġi m'għandniex wieħed u tnejn Malta, dak huwa mbagħad il-vantaġġ ta' digital. Filu għalli fi żmienina biex ikolli studio rrid eluf, ġifieri jien nafda jiena kelli drum machine 909, konnu żaħma DJing, ġifieri kont nagħmel żewġ tables, drum machine u effects. Ġifieri TR909 ta' Rowland, l-ewwel drum machine li ħareġ, kien ħareġ fl-80s, kien ġieni xi 900 lira. Dat nitkellmu 90s, 900 lira qed ngħidu 1,900 euros fin-90s, kważi sena paga jekk mhux iktar. Niftakarhom daw tar Rowland. Aħna kellna it-TB303. Dak TR909 però. L-ewwel drum machine TR909. X'bad baqgħu ħerġin l-affarijiet. Dak kont nuħu bass, kont influenzat minn DJs barranin. Jammu. Dak kull m'għandek drum machine hemmhekk. Claps, drums, għandek il-case, taqbad il-loopja u ddaħħal it-tracks miegħu. Fimt? L-axħar li rajt wieħed, inta għafhom il-dawk li kienu jagħmlu l-Microfest. Ix-xal, ġalanze. Mela. Tony sella lik. Il-ġalanze? Ġalanze. What a winner. Illum kont miegħu għax għandi event u ħajamil lights ġandu. Dak, kemm sar tajjeb fiha Madonna. U kemm hu tifel tal-ostja u għax kellu ċempilli, għallejlek jekk available għatlu ħankun ma' ġon Mallija, għatlu x'kombinazzjoni da. L-assja li konna fl-istess band, għamiltu xi. Mela, għamil ħabta fl-istess band, għamilna ħabta morru ħafna għandu. Per eżempju semmejna. Anke kont insemmi. Tifel tal-ġen. Per eżempju għat semmi x-xan naputi tiegħu Neil. Excellent. Da jagħmel productions tal-bliħ per eżempju. Neil Hayes jiġi naputi tax-xan. U x-xan ukoll. Neil, per eżempju, għalija għat mill-producers favoriti tiegħi lokali. Għat joħroġ productions tal-bliħ. Dak għadu 909-303 il-numru tiegħu ġalanze. Mobile? Xaġekki. Nixħal ma nafx. Tiftakar? Għastjan għala fiex di. Xaġekki il-numru. Niċċekkja, da. 909-303 u 339, insomma, nxandru ma Malta. Fatti daw bibtijaj kienu tassew għastja. Kienu fl-imkien bħala klikka u Neil l-lum kien għaddu zero ġi influenzat ħafna fuqek u t-joħroġ. Iġi xet nejlek ġviri, il-digital ma fiħx bisħazin, ma fiħ tajib ħafna. Muxek. Għalija d-DJing naqqas il-kwalità. Pero mbatt fejtħol productions il-digital għen biex persuna tkun tista sir producer. Issa ġara, jinsa kem kbir. Li huwa vantaġġ. Fejtħol productions iva. Illum jina nishtiq kolli iktar ħina l-productions, imma mandiġ, u bil-familja u da mandiġ. Għandi ta' n-esperimenta, ma tisma l-bib, it-tfal jiġu, bħabġa se t-tamen. Jihdu interess, jarawk t-produċi, jihdu interess. ħafna, specialment it-tifel, kif għatlaw it-tifel. Ekket nimmaġna. T-tilħin u t-tinala għalik u ħin mandiġ. Allora z-żar tal-lum għandhom dak il-vantaġġ. Għattifem ġviri, digital fih it-tajb, ma fiex kollox kważin. Pero xorta fejn tħol DJing, xorta anka production style kollok hardware hija importanti wkoll, ta' ġvini. Dil-page ta' Neil Hayes? Aw oħrajn ta' ġviri. Konnu Hemm Neil ħobb ħafna TB303 xabax. Issa TB303 ġi moħalluq. Fl-80s biex replace jamma biex ju l-istess linja tal-electric guitar. L-80s, ninsiex inti 80s, ħarġu ħafna equipments biex jirreplace jaw dak li huwa hardware. Biex kun jagħmlu jkun jistgħu jagħmlu arranġament purat kemm tajba. X'ismu? Tri oħroġ ħoss tal-bli. Jien jidher l-ewwel drum machine mhux li kelli jiena, ma li rekordjajt fuqha. Kienet 303, kien hemm wieħed ismu Michael Cini. U da Michael Cini u Nick Morales kellhom qisu dil-orfa fid-dartom Nick naħseb kienet, ħażebbuċ. U kienu għamlu studio bil-ġviri il-mikrofon kien xhur essem fil-. Għaw Malta xena tekno wieħed mill-ewwel producers li kien u jallem ħafna u jagħmel ħafna diskussjonijiet għandu xaqsam ma' Electronic Malta Movement. Edwin.
Edwin ma nafux. Edwin ta' Dua Blanc, għana fum pala Dua Blanc. Edwin ta' Dua Blanc. U Frank. Jien Frank, l-iktar li kondin għala meja ma Frank. U ma tista' tajt law producers tekno u Malta. U Edwin wise ħafna, ġviri, taġen għandu jaff xi tfisser production elettronika. Għaxġej mizmin il-hardware u għandu knowledge kbira, nammera ħafna. Emmu. Mela, ħanaddu għal-parti tal-podcast fej uħut mill-patrun ħajstaqsuk xi mistoqsijiet. Ok. Tajjeb. Mela, l-mistoqsija fil-faġġej minn Adel. Naddu issa għal-patruni jistaqsu miġjuba lilkom ħbib tagħna tal-Hungry Hippie li nfakkarkom fit-18 ta' frar se niltaqgħu għal-ikla għandhom jidir li xi fadal xi 4-5 postijiet għal daqstant tistaw tibbatu email l-Adel fu adel@johnmalia.mt Adel spelluta A-D-E-L @johnmalia.mt u anka ma nitfaw l-email address fil-description ek id-deċdejtu? Iwa. Korrekt. Mela, komplejna, patruni jistaqsu, jien, Junior B. Mela, taħseb li l-komunità ta' tekno f'Malta għada dak li kienet? Fis-sens, mill-ftit li rajt jiena hemm ċertu ammont ta' kompetitività żejda flok jagħmlu jmexxu t-tagħlim il-qudiem qishom iżommu għalihom u jżidu dal-feelings ta' ostilità bejniethom. Anka issa fejn it-teknika vera naqset minħabba is-CDJs. X'jidhirlek minn dan? Loaded il-mistoqsija. Ħafna. Bat ħafna. Kargata. Skrata. Nibdew. Iżom, mux intlifta. Mela, xidder tina rendi kont ta' kif x'taħseb li l-evoluzzjoni tal-komunità? Kompetitiva zejda, zejda ħafna. Zejda ħafna. Nixtieq nara aktar għaqda, ġviri, għan nitkellem fuq personali. Minar ma semmi smitu hekk. Ma rridx nkun arroganti, ma jkun hemm min jgħidu reġa' għamlu ta' biex jerġa' jdoq kull weekend biex jaqla l-flus għalfejn. Tafna paroli fil-vojt. Anka promoters, ikkompetu, saret wis business, ġviri. Element ta' business, ta' dawn nis li jgħidu daw l-affarijiet fuqek. Kif tasal għalik xaġa bħali, kif tismaħ għandi? Nis jitkellmu. Fimni l-lum maturajt ma nħuxej personali, da. Imma hemm ċertu arroganza nħoss. Speċjalment minn għadu jibda anka jekk jagħmlu jinġej minn mentalità fejn tant bdejna ħadd ma jafna u bdejna birna flimkien li naħseb il-popolarità qatt ma għamlet bina x'bdejna mis-sempliċità. Illum nixtieq illi il-popolarità ma tkabbax l-irjus ta' n-nies. Mhux kulħadd hu hekk, tifhimniex ħażin, todda fuq subajk imma. U ċertu nies kibru u nsew minn fejn ġejjin. U jien xi ħaġa li għallimni hija qabel ma miet għax kont sirt popolari u da, insomma. U anka missieri dejjem għallimna hekk. Tinsew qatt minn fejn bdejtu għax iktar ma titla' l fuq iktar tisbita tkun kbira. Da ċirklu tal-ħajja jekk tinnota. Futbol, politika, għandek tkun hemm fuq, iktar ma tikber, iktar ħatuħu tisbita. Ma kien hemm mument fej tħoss li telatlek fl-iktar rasek il-popolarità? Ejvi. Bħal, mbagħad għand il-mara tgħidlu oj. Join the fucking club. Ja, fem, oj, beżlax. Ma ngħid vera. Jiġifieri jien meta mitħija u meta mitet ommi ndu ngħid kemm aħna xejn, ommi mitet ftit wara ħija, u tant kienet ta' talima li kulħadd ibur l-isfel. Nitkellem Malti pur. U kif kont ħajja da ma nafx. Kif kont esternalizzama għax ovvjament meta issir popolari isa timbet fik din il-konfidenza li. Pero l-esperjenza għal-mitni kol ta' ġviri tkun għadek żejr, meta kont żejr kont nħossni cowboy ha. Ta' tkun żejr, fimt tkun ġuvni mxi tfajla, l-ġbas tuħu pjaċir, ngħidu l-verità. Tkun 20-year-old tuħu pjaċir. Li inti popolari użu. Kollok aċċess għall-affarijiet kollha li jogħġbuk ta' 20-year-old. Tuħu pjaċir. Infatti anka tara ċertu kantanti barra minn Malta jmutu ta' 27 overdose, popolarità jew ma jfilħux għaliha. Però naħseb li ħija għejni, missieri għejna li l-ħija smuħu jżommu l-break. Għada għent
illum inta għada ħattijħor u għada bidada ma tafsa jiġri minnek. Anka l-ħija msir kien jgħidlu l-biznis jgħir tajjeb, kapaġi sena d-dihla l-biznis tijak tiġi għal-kub tejk u għarwin. Ma tfissiex xista sejjer tajjeb il-biznis għajba tajjeb, per eżempju. U anka l-lum, ġviri, dal-axħar, per eżempju, nitkellem mal-mara, għax hemm ħafna events, u ngħidha l-istja raġbasħa, nitkellem onest, l-istja miegħi qabżu tali raqdu post, għedli per eżempju, kapaċi tmur inti ġimgħa d-dieħla u niżjiedu xi żobda qejt. Vera. Għanda stja influenza tajba fuq il-Maradona. Tajjeb fil-ħajja kollok minn. U l-maturità tgħinek u l-esperjenza tgħinek ta' ġifieri. Imma naħseb aħna l-boys anka meta nimmaturaw għandna dit tendenza li kultant tisloq fin-nieġef. Tieqa baby. Però nerġa' mura l-mistoqsija li ktar ħaġa tweġġani illi ma ngħidix fil-bublu ma ngħidha ċertu nies fil-elezzjoni tagħhom miegħi kienu jfittxuni biex jikbru. Jien qatt ma rajt competition, qatt ma rajta bħala business u konna ngħinu xulxin u konna ħbieb. U għallu għax illum kibru ma jfittxukx. Jekk tgħid li tħossok ġejt użat iva ħafna. Ħafna. Jiġifieri tweġġa' u li kollok. Tweġġa' kont nsaqsik. Li ċertu nies kienu mhux għax irid nies jiddependu minni m'hemmx niftehom ħażin. Ma filli tgħinni u ta' tifhimni nikkomunikaw ħbieb u għax tlajt ċertu livell tarani ma tkellimnix. Tweġġa'. Tweġġa' ħafna. U għax naf li xjena bdiet iktar sempliċi, iktar komunità l-lum waħed f'dan livell ta' business u tarani business biss. Anka għandu, per eżempju, l-lum qed naraw wara l-Covid ħafna. Sorry, ġun waqaftek, ma tirrabjani. Li ċertu nies jarawk business. Jien ħankompli fuq dal jattajt inteżat u għanti ħanżewġu ma' ħaġa li għat fil-bidu tal-podcast. Li inti għat li x-xena il-kultura ta' żgħażagħ hija riflessjoni ta' fejn qiegħda d-dinja bħalissa. Ġifieri u inti għamilt daw speċjal ġbit daw iż-żewġ eżempji tal-hippies wara l-Vjetnam, tal-Beatles wara l-gwerra, tal-rave scene wara li waqal ħajta Berlin. Post-Covid qed naraw l-istess affarijiet. Il-fatt li qed tara li x-xena mużikali li tappartjeni għalija inti tieħu din l-sfumatura. X'taħseb li tajt dwar the broader world? Le, naħseb li sirna il-flus saru għallat. Anka u Malta, politikanti, il-valuri naħseb spiċċaw. Anka nitkellem x'naħseb jien, taġi forsi żbaljat, imma anka li tara li kollox flus, l-ambjent jinqered, business konkos, kull bitċart naraw kif ħanamlu miljoni minna. Ġifieri lokalment, nitkellem lokalment, iż-żgħażagħ qed jirriflettu s-soċjetà li qed ngħixu fiha. Il-flus saru għall-lat tagħna wis. Ġi kulħadd indannat, kulħadd irid jara kif ħajsir sinjur, kulħadd irid jara kif ħajwaqqa, rispett xejn lejn ħbiebna, lejn il-familja, lejn l-ambjent. It's all about money. It's all about fucking money. U dik qed tirrifletti f'kollox, inkluż fi xena qed fiha. Ġifieri. U kif tħossok wara? Hemm tidher irrabjat. Jaxek u x'imdejja jew irrabjat. Le tgħidli kif inhu l-pajjiż illum m'iniex kontent. No way, no. U l-mara ġi ngħidilha x'futur qed nagħtillu lili. Ġifieri. X'qed tikkontempla ma li titlaq? Le, mhix daqshekk faċli li titlaq bit-tfal. Ma kieku jiena ġuvni nikkonsidra. Ġifieri s-surveys li saru li għandek ħafna żgħażagħ ħejdu jitilqu, jiena nħossha. U kieku jinsażuh kapaċi naqbad u tlaqt. U tifhimha. Fiduċja lejn politikanti spiċċat. Ta' dawk li n-nies li huma brainwashed. Għaliex il-medja tal-partiti tibbrainwash għan-nies. U dik waħda mill-affarijiet tirrabjani ma nistax nifhem żgħażagħ jiġu brainwashed. Le.
Għandek għattiġi brainwash, int għandek moħħu zaħ. Jekk it-tali politikan tagħmel paprata, għajt li għamel paprata, ma tfissirx għax dak bella għalek l-isma. Jiena politikan sinċir, le, għamel paprata, għajt li paprata. Dik taħraqni, dik taħraq. U jekk tgħid l-isma morna lura fejn nibża li iva tastja. Saftit żmien ilu. Kont isma' ħafna opinjonijiet ġon l-età tagħna. Ġifieri kien isir tibdil, politikanti jinżlu jitilgħu, partiti jinżlu jitilgħu. U naħseb, mela, ġenerazzjoni ta' qabilna kienet diżastru. Lejtis kienu mandra, niftakarhom. Mandra, ma tmux skola xem l-inkwiet, mandra. Il-ġenerazzjoni ta' naħseb dejt nara ċertu maturità, ġirin niftakar żgħażagħ ibidlu l-partiti ħin kollu. Mhux għax ommi kienet hekk u missieri kien hekk, il-ewwel wieħed biddet il-partiti, ma vvutax, għandi opinjoni. Però social media tgħid li jekk ġabix l-affarijiet il-qudiem, jinnejlek baditna lura ħafna u Malta ħafna. Għax tara ċertu kummenti, speċjalment ta' ċertu etajiet, kif jista' jkun għadna ngħixu hekk. Kif jista' jkun kellek ġurnalista nqatlet taqbel u ma taqbel. Jien ma konx naqbel kif tikteb, imma tifraħ jew tajt ħaqqa li ġiet biċċa f'ġieħ Ġesu Kristu ta' għadna ngħixu hekk. Kif jista' jkun? U 20 euro li tkellem hekk, tibda tara ċertu kummenti fuq il-medja. Ikolli btit insabtu mobile, biċċerità ikolli btit insabtu mobile. Facebook jien ma segwix fuq, segwi biss fejn tidħol mużika. Ġifieri ngħid 2022, għamen, u għadna niġu brain mhux possibbli. U għax jekk jien pereżempju taf kemm għandi opinjonijiet, ngħid xi ħaġa li stramba. Ma jafurix nies, imma ħanejda, kont noħroġ kien hemm partit kellimni biex noħroġ għall-politika. Imma le, ma rridx, maħniex open-minded biżejjed, tgħid li kemm it open-minded. Minix open-minded, mhux qed ngħid li intelligenti, imma ġala darba maħniex kapaċi niddiskutu dil-ossja social media, le maħniex. Dak li diswadik mill-li toħroġ għal-politika? Jien għandi opinjoni ċara fuq politika u għandi l-ideoloġiji tiegħi u l-ħsibijiet tiegħi. Imma u Malta ma tistax tisprimja. Naf li jekk nikteb kumment fuq Facebook, mhux għax jaqlaw li jaqlaw li kemm irid, imma m'hemmx sensa diskussjoni, kieku nista' niddiskuti. Jien il-podcast tiegħek nsegwi ħafna u nara ċertu kummenti meta jintqalu ċertu affarijiet. Ma nistennijiex, dik tirrabjani ħafna. Ġveri xie rabjani li flus saru għall-tana, tlifna l-valuri kollha, tagħna. U li għat memx opinjoni sinċira, li aħna għadna poplu brainwashed. U inti għatot l-partiti li għandhom stazzjoniet politiku tagħhom. Li mhux qed tagħti ċans li n-nies jaħsbu. Imma grazzi għal programm bħal dan tiegħek, b'serjetà ngħidlek, naħseb li hemm lok li persuna qed jisma' u jifforma opinjoni mingħajr ma jiġi brainwashed. Jiġifieri dik xi ħaġa bħal dan nabżonnu ħafna f'dal pajjiż, inkredibbli. Bro, that was one of the most fucking... Le, sinċerament. Look at those faces, bro. Keep it up. U għalek, le, prożed, ma għalek qed jagħmel suċċess ħafna dal-programm, dal-podcast. Meta ddeċidejna li l-podcast inxandru fuq l-internet kien propju biex nevitaw l-intħil tal-editorial tal-istazzjonijiet, tal-gvern, aktar u iktar tal-partiti, bekk qed inħeġġek li tafas il-ħolqa ta' wek jew inkella billi tidħol fuq patreon.com/John Mallia u tina daqqatit fis-sens tista' timmaġna kemm jiswa biex nitma' bicep bħal da, bro. Idħol ġewwa patreon.com/John Mallia u tina daqqatit. I can stay here forever. I'm really good at this one. Għax ejja ngħidu kif inhi. Tmur fuq il-one. Tisma' dinja, tmur fuq in-net, tisma' dinja, tmur fuq il-PPS propaganda oħra. Għandna 3 stazzjonijiet televiżivi b'ħlief propaganda ma tarax. Kulħadd kif jaqbel lilu. U għax Malta kellna ġurnalista investigattiva tilnija. Xirrida l-poplu, ġurnalisti tal-partiti li jgħidu biex jgħidulhom il-boss tagħhom, m'għandilhom xejn kontrihom biex dawk huma impjegati u l-partiti taħlasom. Tajjeb li konna bħalhom, imma rridu wkoll nies li jitkellmu b'mod mingħajr obbligu ta' ħadd. Tgħid li tista' tkun 100% bla
Neutrali? Le, impossibbli. Jekk issaqsi lili, neutrali minix. Ħadd mu neutrali. Imma l-inqas tkollok naqa libertà. Illum qasaw diskussjoni f'dal pajjiż fuq stazzjonijiet limitata, pereżempju. Le, naħseb fuq l-istazzjonijiet marret lura. Ħafna. Per eżempju, Xarabank jamaw minn jitnejek Peppi bir-rispett kollu, għax ma jafux l-istorja ta' Xarabank minn fejn ġejja. Xarabank fin-90s kien l-ewwel programma u Malta li beda jiddiskuti d-divorzju, drogi, l-gejs, meta kienu għadhom tabu Malta. Jien niftakar programmi jitkellmu fuq id-drittijiet tal-gejs fuq Xarabank li kienet tribu. Tabu. Per eżempju, Xarabank il-ewwel programm li ta' ħafna opportunitajiet. Illum in-nies Xarabank. Le, ġili tħadidni għad dwar Xarabank li speċa da' minkejja li kellu nuqqasi tiegħu fi żmien imma kemm ġab topics importanti li ħadd ma kien jitkellem dwarhom. L-affarijiet ma tixtarhom bil-lenti tal-lum. Meta ġieli ndiskuti ma' xi ħadd żgħir, x'imnalla spiċċa, forsi vera, kellna bżonn ċertu bidliet. Imma tittaraħ bil-lenti ta' qabel. Per eżempju, podcast li qed tagħmlu intkom fid-dinja tal-lum qed jagħmel ħafna tajjeb. Aw Malta ħafna. Forsi 15 sena oħra ngħidlek le. Imma fil-moment iva. U għandek ħafna żgħażagħ ħaċċanin għall-programm bħal da. Ħaċċanin, u service juru. Jekk tara isma' kemm nies tilfu l-fiduċja fil-politika u Malta qed tikber. Tirrifletti x'qed jiġri fl-Ewropa wkoll fil-pija tad-dinja. Ekku. Qed nibidlu ftit qed nibidlu, għatfadal ħafna, imma jista' jkun ġenerazzjoni ġdida qed tinbidel. Di naħseb li dawn huma affarijiet li jieħdu ġenerazzjonijiet biex tbiddel mentalità daqshekk komplikata. Konna tfal aħna konna ngħidu għata. Jiena nara ħafna, jiena nara evidenza ta' bidla, ġifieri, għax jiena ngħix il-ħajja li ngħix jiena għandi din il-figura pubblika li għandi, jiġu ħafna nies għandi li ovvjament jiġu fuq għax jsegwu l-podcast, allura jkunu nies ta' ċerti tipi, ġifieri anke l-perspettiva tiegħi hija bajjest għax huma dawk ix-xorta ta' nies li ħejġu jkellmuni. U niltaqa' ma' ħafna wħud li jgħidu li jismu jinkont l-laburist tal-mewt jew nazzjonalist ma narax imma issa qed nara l-podcast tiegħek u qed niformula opinjoni li hija indipendenti. Sinċerament verità. Issa kemm huma volumużi dawk ma nafx, però mbagħad għandek ir-realtà tas-surveys li iktar ma jmur inqas qed jiġu f'dati l-partijiet il-kbar. Sewa, jiġifieri jiena għandi l-esperjenza suċċettiva tiegħi. Is-surveys qed jgħidu li jisma' under 35, riċentament kien hemm survey ta' under 35, l-ADPD kienu iktar popolari mill-PN. L-ewwel darba fl-istorja dik. Sewa, issa l-ADPD għandhom xi policies tajbin u hekk imma bħala communication strategy diżastru, ġifieri u anke huma aktar ġifieri immaġa kull l-ADPD għada petada jiformuna communication strategy għamlu jarfu l-brand tagħhom x'inhi jafu jwaslu ġifieri ara kemm jistgħu jagħmlu inros. Jiena konfidenti ħafna ġifieri li biżmien x'ismu, però kif qed tajt inti ġifieri il-mibeda u ġist ignoranza u l-ignoranza that means willfully ignorant people that remain willfully ignorant. Li jieħdu informazzjoni u jaħsbu fuqha. Eżatt. U ma jridux. Ma jridux, maċ minn għana. Għala Karmelina. U ma jridux, ġviri, u għalek jina t-rabjani li għadek tisma zazaħek. Mela, mistoqsija minn Antadelli biex najlek il-verità, tinsaqsijilek. Sorry, ma toħs il-parti. Baxxulu. Għajx namlu. Permedja, sekonda. Kem taqbat? Jow taqbat it-tella l-flip. Sorry, taqbat. Daħna me pipi taħti. Jek t-tmur il-toilet. Lesi s-sorajt. Għax, persni nuħu l-pinnoli tal-pressjoni, dak vera ta' mill-pipi bjom. Ġuratik hija. Biex neħħi l-sodium minn ġismek. Xinu ma l-Lasix? Flimma sens. Lasix jgħidu, xinu ma l-pinnoli? Għamlu dipin. Mux ġuratik. Għana xek xie brand name jow l-kemistri taħħa. Mela, alright, sorti dil. Issjatik mill-mistoqsija wahda. Bil-valuri tal-flus sarus għall-tana minn emġenja. Tirrifletti x-xena ma' soċjetà. U dak kien il-nuqqas ta' Xarabank kien li peress li kien fi struttura ta' schedule ta' bqija ta' programming ta' stazzjon, allura u kellu ħin limitat. Allura jiena jekk tiġini
kieku qed nippreżenta Xarabank u tiġini dik il-mistoqsija li saqsejtek isma' għax inti qed tgħid li din hija l-problema tal-komunità bħalissa. U mbagħad jien niftakar imma fil-bidu da qalli li l-komunità hija riflessjoni tal-bqija tas-soċjetà. Il-fatt li jiena ġietni dik il-mistoqsija u dik il-mistoqsija ħassejtni liberu li nistaqsija u inħallik liberu li tkompli tespandi. Għax serra ħrasek li kont qed tippreżenta Xarabank wara li żewġ sentenzi. Tajjeb, orrajt, tajjeb. Fil-waqt li inti issa ħaterġa' tara inti dak il-video ħaterġa' taraħ u ħatinduna li inti qed tibni l-argument u dak għandek isu da jiena waqt li qed narak isni qed nara ballun tas-silġ li qed jirrombla jilħaq il-momentu. U sfortunatament Xarabank rari kien jagħti dik l-opportunità lil-kelliema. Però Peppi, rispett. Però fil-bidu għamel ħafna ġidi. Immensament. Kien l-ewwel programm f'Malta li ddiskuta suġġetti li l-lum għazbis noħolmuhom u dak iż-żmien kienu tabu. Għalhekk tapprezza dak li ġara fil-bidu. Ekku. Mela, din il-mistoqsija li tinsaqsilek illum id-daw ġietni l-ewwel darba, naħseb l-ewwel darba l-tqajt miegħek qed fakkarni f'xaħda nistija. Adel bil-preludju, naqra bla sens din, tikteb Adel, ġieli għalulek li tixbaħ li l-Serge Tankian ta' System of a Down? Le. Le? Għasma għalu ilek? Taf ma System of a Down? Naf. Ma mux f'dar ritrat tixbu dan, le. Fil-video ħanelek, ta' Chop Suey rajtu jixbu. Right. Le, għatma. There's always the first time. Stija. Għalfejn sirt patrun? Sirt patruna għax il-kurzita jelbitni. Kien hemm sens kbir ta' komunità tal-patruni u rrid li nkun parti minnha. Illum il-ġurnata kollox fast mill-fast food, fast fashion, ngħixu 15 seconds at a time fuq TikTok, b'fdaqa waħda podcast li inti tista' tara repeatedly. Imma hija satej, hija 3 sigħat, hemm id-debt. Qed jistaqsi mistoqsijiet li kulħadd trid jiġu mistoqsija. Allura why not? Pero naħseb li iktar raġuni importanti li ġelitni nafas dik il-buttuna biex nissottoskrivi bħalma jenfasizza ħafna John u naqbel miegħu kompletament. Għandna nuqqas kbir taħseb kritiku. It-tip ta' taħdidiet li John ikollu ma' diversi nies huma ta' valur enormi għas-soċjetà Maltija u għalina. Il-fatt illi meta ssir diskussjoni issir fil-fond u mhux b'mod superfiċjali u naħseb li dak jagħti lok ukoll ħafna għal ħsieb liberu. Jeduka lin-nies li għalkemm persuna ma taqbilx magħha xorta tista' tiddiskuti. Diskussjoni profonda, mid-lok ta' jekk xatt provi ħarb il-mistaqsija. Terġa' ddur, terġa' saqsih sakemm tieħu risposta. U naħseb li John l-istil uniku tiegħu qed immiss ma' ċertu nervi li ħadd ma kien qatt miss qabel. Aw bżonn li ħafna iktar nies jibdew jisimgħu u jappoġġjaw il-podcast. Finalment, titil flus man biex tagħmel anything. Għal xi ħaġa li qed nieħu ħafna sigħat ta' knowledge minnu, ħafna sigħat ta' entertainment kultant ukoll. Jien personalment rajta worth it u frankament imbagħad you have to put your money where your mouth is. U jekk jiena qed nieħu pjaċir u qed ningawdu qed nitgħallem, jekk irid tiżjed, mela dan mhux qed ngħidu eluf, qed ngħidu ftitu. Tal-isfara, is-singer. La, naftu. Ok, fair enough. So, għatma għalu jilek għalu jilek fuq il-podcast. Ekku. Asja? Għalet nixfu. Emmek tixfu f'da moment tixfu. Taħ mill-Armenja minn fejn madanna kienu daw. Għala ġil smajtreks taħħom il-marat. Good point. Il-marat isma ħafna dal-istili. Da, ek il-met. Il-mara ħafna dal-benz. Da tip ta' benz tisma l-mara ġviri. Burdati ta' ġviri. Nismaħom jinu kol. System kienu tal-osti għallu, l-darba li tisma System. Albanizi daw, Albanizi jew Armeni. Mela, isma sa' kem s-siba, għan istaqsim mistoqsija l-oħra. Ta' Julian li kienet. Mela, il-suċċess ta' Earth Garden, il-legat ta' Desmond, mela, il-legazzija mill-imtoqba ta' Italija. Julian, wieħed mill-legat, wieħed mill-ħafna legat. Għax kifat l-ewwel Desmond hija wieħed mill-fondaturi ta' Earth Garden. Earth Garden bdewh hija Peter Paul u Ruben ta' Kuluri. Bdewh fl-imkien, ġireħ, wieħed mill-legat.
David jistaqsi. Illum hemm il-mara taħija, l-armla taħija, ċoħe, li għadha x'taqsam fl-event. Għadha torganizza? Żgur. Illum hemm Howard ukoll. Howard tista' tgħid il-persuna replace għal-ħija, ġifieri wara l-ġara l-każ, il-tim xtaq persuna business minded tixbaħ il-ħija dak il-persuna li ġbed in-nies li għandu l-kuntatti. Għax ovvjament meta tkun f'tim ħajkollok taħlita ta' karatteri. Mhux hekk. Peter Paul bil-kreatività tiegħu, Ruben ukoll bil-kreatività tiegħu, ħija kien iktar dak il-business minded person. U naħseb Howard kien il-persuna ideali, ġifieri. Howard kellna nġibuh xi darba kellna nġibuh it-tieni darba x'ċara. X'tliet darba kellu l-COVID. Jew jien kelli l-COVID. X'għad minna kellu l-COVID, insomma. Però proud night li wieħed mill-legat. Infatti, istja din ħossa ħafna. Illum il-meta ħija ma domx jesistu fil-kumpanija, mbiħħet, eccetera, eccetera. Il-marta ħija ma xtaqx bil-biznis, eccetera. Mart Garden baqa. U kull sena liġi nħosni naqek. Mux dejjem nattendi, ngħid skont il-mood. Per eżempju l-aħħar wieħed ma morġ. Waqt ma daqqejt fih. Il-ma jkun xi għademmu. Dejjaqni na. Għadda żmien u xorta dejjaqni tas, ja. Il-ma tgħidlu għajja moni da, murint, xu pjaċir, għaddi xabrit niġi. Ma insomma. Mela, David jistaqsi, x'tib ta' mużika techno d-doq u għadek tagħmel events ma' Glitch? Le. Il-comeback grazzi għal minn Adrian, minn Adrian? Dave. Le, Karlu Kevin, grazzi għal-jom li għamilt il-comeback. Daw ma nis wara Glitch, għabek kienu skwadron. Grazzi għal-jom bdejt, u pajna namlu l-parties flimkien, li ġara mbatu ma zidu kol Glitch Club Series, iktar bizi, u ħassejna li aħjar u ma jikonċentra fuq Glitch u jina jikonċentra mbat fl-events tijaj, ġviri. Dik għal-verita. You parted ways. Tekno ovvjament varjat, jina mudi ħafna, ġviri kapaċi l-lum tismani ndoq tekno distorted ħafna bċertu BPM u kapaċi mmur iktar f'minimal tekno, ġviri skont il-burnata. Palissa wara l-Covid, u din anka barra t-sisti, anka producers, et joħroġ xeba tekno hard. Wara l-Covid, inkredibli. Il-tekno hard li et joħroġ tal-bliħ, distortions, 140 beats per minute, ġviri ħafna producers bidlu l-istil tagħhom u l-ġenerazzjoni ġdida trid technover qawwi. Ġdak kif għadna l-ewwel, żmien il-Beatles wara t-tieni gwerra, il-hippies wara Vietnam, ir-rave wara l-ħajta Berlin. Għalija il-post-Covid in-nies iridu mużika hard ħafna. Inkredibbli qed tirrifletti ġifieri across the board, eh? U qed isir iktar popolari dan il-hard techno? Tal-bliħ. Inhu min jekk indoq ċertu tempo kun hemm feedback imma jekk għandi burdata għandu ħart, tara feedback tal-bliħ. Malta għawdex kullum kien. Speċjalment 20-year-olds, jew daw li tilfu daw s-sentejt l-snin. Impressionanti, ġviri anka, ovvjament nsegwi xinu ġri barra, jiridu mużika ħart, anka benzu hekk, inkredibli, ċertu meti l-wek sa' iktar qawwet nara. Inkredibli, stja. U intasab li again, reazzjoni kulturali tal-moment. ċert. Ok, ma. Kien iċċek qabel Covid, ġviri, waħda ġib l-oħra, bla dubju. Ma tekno dejjem għandu biex naqra hard. Ma sar iktar hard. Fis-sens, meta qabel kien hard ħafna ma kienx mainstream fix-xena tat-tekno. Ġviri dejjem kien jeżisti dak it-tekno qawwi ma kienx jiġi mfittex. Illum producers ta' tekno qawwi ħafna saru qed isiru iktar popolari, iktar mainstream. Mistija. Illum li ġara wkoll intilfet naqgħa teknika u morna aktar fuq l-image. Ġifieri llum. Anka fit-tekno? It's all about image. Kif? Fe qabel TJ kien iffissat fuq it-teknika u kapaċità. U kapaċità u moħħu hemm x'qed jagħmel għax kien iktar diffiċli. Illum tara tfajla libsa xaba leder u hekk u bil-make-up u dan somma u bil-kem tmiss il-headphones. Ġi teknika zero. Imma n-nis jarawa cool, per eżempju. Jow għax jaraw wieħed DJ jisfen, zaqqu barra għaddej u għaddej, n-nis għed jihdu bazmijaw
u bil-kemm miss il-mixer. It's all about showjit. Mhux qed immaqdar għax l-affarijiet jevolvu. Mhux qed ngħid qabel. Allura l-skill fejn qiegħda issa fil-production. Iktar fil-production, fid-DJing naqset drastikament. Għax imma l-mużika xorta ċertu livell ta' skill fis-sens biex inti ċaqlaq udjenza. Kif għatlek John, il-CDJs ġabu l-ħajja aktar faċli. Li persuna jista' jissinkronizza u jqgħod jikun media fuq id-desk, fuq dex. U DJ ġik ta' showman illum. Ġik ta' showman. Aħna fil-hip hop rajnija wkoll, nara mhux ħażin. Li fil-hip hop dejjem kien hemm dak il-protagonizmu. Sewa, imma mbagħad kien hemm punt fej sar popolari għalkemm dak il-punt isu għadda. Fej sar popolari l-eżibizzjonizmu biss. Kemm ikollok tattoos ma' wiċċek u mbagħad kien hemm ħafna tekkaxxi sopp jismu dak li kellu għandu snin kollha kull kulur u kemm ikollok diamanti ma' sidrek. U speċa mbagħad tisma' l-mużika u hija ħażina għaġeb jiġifieri. Jiena ġieli insegwi ċertu affarijiet ninkazza, Però hawn mużika hip hop tajba biex nikkwalifika. Lef kollox moderna. Però digital daqs kemm fiex ċertu affarijiet f'kull stil naħseb dik il-verità. Mela, James, apart il-parir li tibda DJing fuq vinyl x'parir oħra għandek għal DJs li għadhom jibdew u taħseb li hawn futur. Ok, mela, l-intonazzjoni kienet, il-kadenza kienet daħna. Mela, apart il-parir li tibda DJing fuq vinyl, x'parir oħra għandek għal DJs li għadhom jibdew u taħseb li hawn futur sostenibbli għad DJing f'Malta? James? James. Le, l-ewwel parir, ma tkabbarx rasek, dik żgur. Ġifieri iktar ma tkun nerġa' ngħid kulħadd ibu l-isfel. Illum qed iddejjaqni hawn min għax jafu ħerba min-nies. U dik vera ttini fajni, fimt ħafna. Ġifieri tittara minn fejn bdejt. Jekk inti ħadd tagħmilha għall-popolarità jew għall-flus, tlift is-sens kollu. Ħadd tagħmel perjodu ħadd uħud iżbita, ġifieri ħadd tmut mewta naturali. Ġifier barra t-teknika u dak inti tiqpa' dak li int. Bit-tajba kollu ħażin tiegħek min iħobbok min jobodok. Jiena fortunat, orajt li n-nies forsi jħobbuni, fair enough, ma naturali. U sinċir miegħek innifsek, ġifieri naħseb dik il-pedament ta' kollox. Li għaw futur iva, iva. Ix-xena attiva ħafna u Malta. Xena tekno per eżempju attiva immens. Gas dawn events, joe events. Ikull hawn ħafna events ġifieri ta' tekno frekwenti. Meta ngħid frekwenti x'inhi l-frekwenza? Żewġ events fl-istess lejl, 3 events fl-istess lejl. Kull. Tekno qed ngħid, mhux qed nikkonsidra stili oħra. Ġifieri mela jekk inti DJ tat-tekno, illum il-ġurnata fil-weekend nhar ta' sibt għandek hemm 3 postijiet fejn potenzjalment tista' ddoq. Ix-xena tekno tant kibret li hemm komunità żgħira. Żgħira. Hemm komunità żgħira, ġifieri daw jekk hemm 400 ruħ u hemm ħafna DJs u promoters ġo fihom. Daw ikunu ħafna liquid. By the way, liquid għamilt xi 15 sena konna mill-fundaturi li bdejnieh. Dak hija komunità żgħira kull ħafna. Ma għandek ħafna promoters u DJs jagħmlu. Pan għandek crowd oħra li hija differenti, forsi iktar matura. 30 Heroes, Sampari, qed tifhimni, però jitħaltu wkoll. Għandek komunitajiet. Huma estensjoni ta' dik il-komunità, ġifieri. Naħseb. Tant kemm kibret ġifieri tant kibru l-affarijiet. Ġifieri daw żewġ komunitajiet ma jitħaltu bejniethom qed nifhem. Jitħaltu, pereżempju għandi event li jmiss għandi line-up ġejjin minn komunità differenti. Wieħed persuna producer kont tal-ġen jagħmel productions tal-bliħan karbar għandu label li fuq għat jissajnja vera producers tajbin, għaw Malta ma tamċi tuħ opportunitajiet, u vera ħaqqu. Nil, tlabtu ma ħajkun imsifer, kiku Nil l-istess ma tanċi kollu kik, simmatlu Nil, nishtiqek id-doq fl-event tijaj, pero ma setax fuq impenji daw tijaw personali, u għandi oħrajn minn dik klikka tal-liquid, eccetera, ġviri. Għalek nishtiqna aktar għada, tifem? Xettara, il-futur, xettara ħemma ta' tekno Malti. Ja, ħana raħ ħiqa paddej. Sewa. Xistaw tamlu għajar, ġviri, mela tajd li l-ewwel ħaġa hija li xewqatijak li DJs li jiksbu xinaqa popolareta mhux tikbrilhom rashom u speċa jibqgħu saqajhom mal-art. Manka biex ma jivvelenawx. Ma tinsaqat minn bdik. U anka biex ma jivvelenawx forsi l-komunità u jkun hemm iktar armonija.
X'aktar taħseb armonija ta' ma ġin fhem ħażin hemm armonija ma ċertu snobbiżmu għandu jispiċċa naħseb. It's all about music. U l-music taqqad mhux tifret kull stil ta' mużika. Aħna naħseb tlajna f'ġenerazzjoni fej il-mużika taqqad mhux tifret. Illum tant saret about money u fuq popolarità li qed tifret. Kullum kien. Ma tantx naġobni. L-ewwel biex nagħmel dak il-punt inti tal-kompetittività bejn il-promoters fin-90s u inti ġifieri kif inkwadrajta bħala xi ħaġa li hija pożittiva u jiena naqbel, ġifieri il-kompetizzjoni fil-mużika, fl-arti, fil-medja, f'kollox hija utli ħafna x'inti ikollok it-tejjeb il-ħiliet tiegħek biex tibqa' fil-kompetizzjoni nkella ħadd osfor. Imma naħseb li mbagħad hemm ukoll punt fejn il-kompetizzjoni tiġi eċċessiva u fejn il-kompetizzjoni becomes about we're competing about the wrong things. So now we're just measuring dicks rather than. Anka per eżempju jien iddejja għandi aħna pajjiż ukoll ta' kapaċinka qabel kienet tidher li promoter, mux biex qabdu li mġinat kem, ċertu żgħar li ħaqhom jiġu promoted daw Malta. Promoter kollu klikka tiegħu, għax tgħinu, għax toqgħod tagħmillu shares fuq Facebook, għax tagħmillu invites il-ħbib tiegħu, mela ta' xi tgħin jiena nqabdu. Jiena ma nimxi hekk, jiena nemmen li persuna tagħmel għandu kapaċitajiet, tieħ ċans dak it-tifel ta' 19 sena dak għandu futur. Tijulu. Ma tfissirx li xas qabdu għandu jagħmellek shares u invites u da. Jien minn qabad fil-events tiegħi għas nitlobom jamlu l-invites tal-event jew shares, għalihom jamlu jridu. Imma għaw ċertu promotions il-isma li ħina qabba dawk l-4, 8, 9, 16 għax jgħinuni. Tal-ostja. Mela isma, tafx nixtieq nagħmel ostja fattibli, jekkux ħajoffendini l-editor. Mela, la darba nagħlqu nixtieq, tibgħat li nagħmel dawk ir-ritratti. Tibgħat li track li tħobb, jew forsi xi waħda ta' Sidulant pereżempju, tibgħat niftehmu li mtrack ħattini, u ħallu track u xabar ritratti jekk and we kind of give people an idea of what the rave, l-evoluzzjoni ta' rave scene f'Malta. Fl-aħħar nippruvaw nagħlqu hekk il-podcast. Inta dak il-mużika li produċejt int tiegħek oriġinali. Għandi xi ħaġa wkoll. Kieku dik ikollna bżonna xabba copyright. Mużika Eżatt, ma nistgħux indoqqu, eżatt, ma nistgħux indoqqu x'ismu. Mela, isma' qabel ma nagħlaq bl-ewwel net bro, vera kuntent li stedintek. Anzi, thank you, u kuntent li stedintek. Għandek enerġija pożittiva u enerġija pozittiva u enerġija għolja ħafna. Ħassejta mal-ewwel ostja ma li bdejna nitkellmu. Jiġifieri iktar minn meta tqajna u ħadna dak il-kafe qed tistja happy li stedintu għax għandek ovvjament ċertu insights imma issa li għamilna l-affari propri qed tistja kienet għażla vera tajba. Thank you, napprezza sinċerament. Jiena fan ta' dal-podcast, ħafna. Għazin, s-jandab t-nepa. Lesa, bro, issa għanna li kellu. Issa għanna, lesa, d-du ma speċjali. Il-sidi għajt, jen ma jafx. Infatti il-mara għajt li min jaf kif ħatuħra sallam ġaw, tela vera naf. Maħna kirridu. Jien ma nafekx daqsek kont, għattela ma mill-li nara ġod mux inqas, għaddiġi naturali l-ħagġa. Jien inkwizittiv, kurjus, kelma najda u kull. Kif tiskanta kif għatmalt għajna għabel, ġon, istja? Jena u inti d-darba u il-tqajna minn armal-tqajna dak nar ta' tribu meta uħti kalla xitajt ma' Silvio waqqat lalla for a change bidda. Mela. Konna għedin tribu wasalna mek il-park kien zaħir u kienem xie wieħed mill-promoters. Mit-tim parla zejjed u uħti men kienet settibilla weġi firri. Ma spiċajniex fl-ideja xġew dis-security minn kullu. Ix-xemx ta' wissu bdiet tagħmel taħħa dakinhar. Għax kienet sħana, stja tarma stages dik sħana tal-bliħ. Uħti fjużim. Ma kont narak fil-media xi kont naf minnu ġon ovvjament. Ma għatma kellna dell-opportunità. Veru. Pero kellna fl-istess ħin waqt li inti qed ċertu affarijiet, pereżempju niftakar ukoll l-ewwel darba li kellna flyers ta' Fiera pereżempju, jew l-ewwel darba li kellna poster ta' Fiera għal parties tagħna. Niftakar l-ewwel darba fil-fatt le
L-ewwel parti tagħna kien it-Tettingers, l-ewwel parti li promotjajt pereżempju kien it-Tettingers, kelli 13-il sena ma stajx nidħol it-Tettingers, għad barra tinbiħ il-biljetti, u mbagħad isu biex ta' wara l-10 Dominic dak xi. Dominic, ħallini nidħol biex. Għal-parti tiegħi stess. Il-missier jew liben. Dominic Junior. Iżgħir. Naħseb iżgħir. Insomma, mela, ħana hawnhekk għandek xaġa tal-axħar li tixtieq. Thank you u proset. Bis-sieta proset. Mux għax-xieta ma proset. Kenna bżon xaġek. Grazzi. Naf min isegwikom ħafna, inklusi. Grazzi. Nerġan ta' għawda, tlaqna l-dak l-spaghetti, il-lejli tajjeb, patreon.com/John Mallia, join the motherfucking party! Proset, Laura, proset. Thank you. Mela, tlaqna?